hoje a direto da sessão de seguifos, fato ao fim. Mela, tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast l-lejla, podcast pittost speċjali, għandi bija jell-Andre Kallus. Andre ilu attivist fil-graffiti dal-axħar 17 sena u xtaq t-insir nafu bil-qrib biex nifem xie motivax, xorta ta' politika li t-informa l-attivizmu li jagħmel, fejn jara li qegħdin f'din it-taqtija attivista li sajlu jagħmel 17 sena. Għaxin bidlu f'daw l-ħar 17 sena, perswas li Mandreja jkolli ta' dida interessanti ferm. Qabel ma nibdew, nixtieq nirringrazzja minn qalbi lill-patruni li jiżguraw li dan il-proġett indipendenti jista' jkompli u bis-saħħa tagħkom li aħna nistgħu nkomplu nħolmu li dal-proġett kemm iseħħ u kemm ikompli jikber. Aktar minn hekk, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li jappoġġjaw dan il-proġett. Dawn huma Derek Meats mill-bidunet magħna, Stretta Beer, kif ukoll il-Maple, nirringrazzja lil Garmin, il-Kutriko, grazzi wkoll il-PM Hobby, kif ukoll lil-Lee Cabs. Infakkarkom li din it-taħdida tiġi imxandra wkoll fuq il-paġna ta' Love in Malta, seguna fuq Facebook, Instagram, TikTok, bla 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 bla. Ara tlaqna bit-taħdida. Merħba, fosna ħabib tiegħi. Grazzi. Kif inti minn? All right, mhux ħażin. Alright. Mela, Drej, għana ħafna xi ngħidu, jiena u inti biex ħanaqbess mal-ewwel fil-font u nibdew nomu tlaqna. Mela, ovvjament riċentament għamiltu ħoż kbir b'dik l-attività ta' kemuna, kienet attività li ovvjament jinsib ħafna valur fija u ħafna hekk jinsibu valur fija. Ħanibda minn hawn. Il-fatt li kellkom din ir-respons daqshekk unanima mill-poplu fuq kemuna, imma fl-istess ħin għal, mhux l-istess ħin insomma, meta għamiltu attivitajiet oħrajn, pereżempju naf l-iktar waħda memorabbli għalija biex hija t-taqtija tal-ITS, pereżempju. Il-respons ma tkunx daqshekk across the board. X'tagħmel minnha dik l-affarijiet? Għalfej taħseb li kemuna kienet daqshekk komponent storiku fija ma nafx. Tajjeb, interessanti, mistoqsija li aħna iddiskutejniha wkoll bejnietna. Kemuna naħseb li kien hemm is-simboliżmu li ħareġ bis-saħħa. Ġifieri jiena ma naħsibx li meta n-nies kienu qegħdin inkollu jikkummentaw u jgħidulna prosit u grazzi u tajjeb irġgħu għamlu hekk. Kienu qed jikkummentaw biss dwar il-fatt li morna hemmhekk u ċaqlaqna id-deċċers. Naħseb dik kienet tissimbolizza dwejja li hemm dwar kif l-ispazji tagħna qed jittieħdu minn min qed jittieħdu x'qed isir il-kwalità tal-ħajja tagħna. Hemm ukoll naħseb dwar il-poter li għandhom ċertu nies f'Malta, jiġifieri naħseb il-Maltin dik hija xi ħaġa li ddejjaqhom. Il-Maltin ta' li għandhom affiljazzjonijiet politiċi differenti iddejjaqhom li jaraw li hemm xi ħadd li għax hemm għax għandu l-kuntatti jew għax għandu l-flus jista' jagħmel li jrid. U naħseb f'kemmuna daw l-affarijiet differenti inaqdu flimkien u ħolqu di l-isplużjoni ħanejtek għax kien hemm verament splużjoni ta' rabja tan-nies li ħarġet bil-qawwi, ġifieri aħna qatt ma rajna dan it-tip ta' respons dwar kwalunkwe ħaġa oħra li għamilna. Meta kien hemm kwistjonijiet oħrajn bħall ITS eżempju, naħseb kien hemm respons min-nies, ġifieri aħna fil-kampanji li kien hemm speċjalment tul dawn l-aħħar snin ir-respons kien hemm ukoll, ma kienx sa dan il-livell. Għaliex? Forsi il-partiġanizmu hija parti minna li f'dan f'tal ITS eżempju kien hemm akkuża ħafna iktar b'saħħitha u diretta lill-awtoritajiet ukoll, anke f'dal-każ kien hemm, fil-ħfatt f'dal-każ aħna meta morna hemmhekk f'kemuna it-talbiet tagħna kienu indirizzati lejn nuqqas ta' azzjoni mill-
autoritajiet lejn il-situazzjoni. Imma fl-ITS taf kif diġa kien iġġetisa politiċizzata mhux ħażin il-ħaġa, allura fil-waqt li kellek ħafna anka laburisti li assolutament ma ridux li jsir dak il-proġett, imma forse ħassewhom skomdi jesprimu dik ir-rabja, mentri f'dal każ ma kienx hemm di l-iskomdità ħanejtek. Kulħadd isu ħassu komdu li jgħid sew għamiltu din is-sitwazzjoni m'għandix tkun. Jien naħseb ukoll kien hemm jiġri naqbel madankollu li dan huwa speċi ta' simbolu ta' li isu jistanzja din it-trend ta' pressure cooker għax da fl-axar mill-axar, rajt l-ITS, ma' nafx kħi erba snin. L-affajt marru għall-ar. Baqaw jigrafaw, t-bojn għahan uħġo fija fl-axar mill-axar, ċaħġa ħanajt. U kienem dak l-element, kienem u koll naħseb l-element li f'moħ dak li jkun bniedem li kappara bajja, forsi mhux daqshekk setgħu daqs Silvio Zammit. F'moħħu, biex wieħed jimmaġina Silvio, sorry, Silvio De Bono, Silvio Zammit. Għax dal-aħħar kellu l-Kessler hawnhekk u għadni qed nissedilja. Għadni qed nillendjem dik il-storja fantastika. Imma insomma, jiġri forsi wieħed jgħid nista' nuri l-istmerrija tiegħi għal dal minn għax da probabbilment huwa xi negozjant żgħir li xi naqrabu li forsi. Fil-fatt mhuwiex hemm certa f'kemm huwa. Fil-fatt mhuwiex. Partner ta' Joseph Portelli, wieħed mill-partners. U liħor huwa mill-ikbar żviluppaturi u liħor huwa Marku Tajjar li wkoll huwa negozjant pittost kbir mhux daqs Daniel Refalo, jiġifieri, imma ġifieri mhumiex daw rari daw in-negozjant li naħsbuhom aħna f'Malta u ħafna negozjanti żgħar taf kif għandhom ħanut jagħmlu xi attività, imma mbagħad qgħu daw in-negozjanti li naħsbuhom żgħar li fil-fatt huma żgħar xejn għandhom affiljazzjonijiet u jakkumulaw flus, influenza u daw naħseb daw operaturi partikolari eżatt huma ta' dawk ix-xorta u għalhekk ma sar xejn għal snin twal, jiġifieri. Kieku kien negozjant mingħajr affiljazzjonijiet kienu jmorru jneħħulu kollox mill-ewwel. Ma nsertaw negozjanti li għandhom ċertu saħħa. U dejjem di kienet il-mistoqsija tiegħi biex jien qed imma da kieku negozjant żgħir, kieku ġest. L-ammont ta' popolarità li qed jitilfu fuqha din il-kwistjoni jaqbdu jmorru u jżarmaw lu kollox. Biex hemm min hemm wara għadi. Vera kienet. Nista' nġib eżempju ieħor, iż-żus eżempju Malta di iż-żus. Aha. Għall-annimali. Ġifieri dawk kienu ħarġu. Iż-żus, ġifieri daw hemm nies is-sidien ta' daw iż-żus, daw bullis imorru fuq Facebook, joffendu n-nies, kull min ma jaqbilx ma dak li qed jagħmlu, għandhom illegalitajiet, ġifieri iż-żus li għandhom hemm affarijiet strutturi illegali u ma jsir xejn. Ġifieri daw anke kienu pruvaw jagħmlu avviż legali biex jibdew jirregolawhom, daw ħarġu jirrabjaw u irtiraw kollox mill-ewwel. Daw hemm dil-faxxa ta' bullis u negozjanti nies b'affiljazzjonijiet mal-politika, mal-kriminalità organizzata wkoll li għandhom ħafna iktar saħħa milli forsi naħsbu. Fis-sens li aħna forsi ġieli naraw l-iżviluppaturi l-kbar jew in-negozjanti l-kbar u veru dawk għandhom saħħa qawwija wkoll. Imma mbagħad hemm dil-faxxa ta' ħafna nies li ma nafux minn huma wkoll imma li għandhom saħħa qawwija u kbira wkoll. Ma ħadd saqsik naqra fuq din it-tendenza din hija speċjali naħseb li hu moment kulturali storiku interessanti speċjali analizzaw. Għax apparti li kien hemm dawn in-nies speċjali kien hemm popolazzjoni li kienet kważi interament warajkom biex ma qasrajt wieħed tibqa'. Le, anke aħna l-ewwel darba li ma kenniex il-kumment naħseb ma rajt xejn morru nħasslu xejn minn dak. Kull ma rajt speċa kienu nies li faħlu u naħseb taf x'inhi wkoll minn il-fatt li qbadtu mort u għamiltu. Naħseb dik ukoll li mhux l-ostja iktar paroli iktar nies jgħidu għalfejn din il-ħaġa ħażin. Naħseb il-fatt. L-azzjonijiet jinżlu tajjeb għax dik il-fatt li tieħu azzjoni jien naf anke ftit sa ftit snin ilu sew fl-2000. U 16 meta kien hemm l-azzjoni biex niftħu Manuel Island ukoll kienet azzjoni li kellha rispons qawwi u dik kienet azzjoni li aħna bħala grupp tallimna ħafna minnha.
kienet waħda mill-ewwel azzjonijiet diretti li għamilna, mhux l-ewwel waħda mill-ewwel għax fil-passat saru wkoll, imma kienet f'dal-aħħar snin li tibda tara il-komunità tinvolvi ruha jiġu ġifieri ħe, dawn huma l-affarijiet li meta jaraw in-nies meta jaraw x'ħadd qed jieħu azzjoni, dik hija xi ħaġa li toħloq ċertu immaġinarju forsi li aħna Malta neqsin ħafna minnu. Malta mdorrijin niddependu fuq il-politikant, fuq xi ħadd li ħajjagħmel xi ħaġa għalina aw ħafna. Mentri l-idea kif inti li inti bħala persuna tista' tieħu azzjoni dwar xi ħaġa, dik toħloq immaġinarju propju għax hawn qatt għaliha. U ġri naqbel miegħek perfettament li speċjalmenti meta jkun hemm xi ħadd li jieħu l-ewwel pass jisu jinkoraġġixxi l-faxxa oħra ta' nies li mbagħad jinkoraġġixxi l-faxxa oħra oħrajn u speċta l-effett ikompli jidwi. Palma rajna u kol Manuel Aiden, laħsib li kellkom u kol favorikom li kellabta Manuel Aiden, li kellek sindku li kien laburist, ekku. Li kien u kol 100% warajkom. Ekku, u kol, il-feritiki ħaġa importanti, imma f-kampanji differenti li għamilna f-tal-IT stess, il-sindku emmek. Pembroke, il-sindku u għam il-partit laburista u kien maħna ġifiri f'dak li għamilna, ġifiri kenna ħafna kazijiet differenti ta' kampanji li għamilna fej sindki u kunsilliera u politiċi anka minn partiti differenti kienu hemmhekk u dak għalina hija parti importanti tas-saħħa li jkun hemm li qed tagħmel. Għax aħe Malta sfortunatament il-jasar ħanejtek li għandhom li joħroġ mill-partiti u l-nies jibżaw jitkellmu għax ma jmorrux jidru li qed jieħdu kontra il-partit, inti trid toħloq dak ngħidulu safe space. Safe space fej persuni minn partiti differenti iħossuhom komdi li ħajjiġu hemm u jopponu dik il-ħaġa partikolari. Però ukoll f'dal-każ li konnet ngħidu wkoll hekk, eżatt kif intinti dak kien eżatt il-fatt li kien bdiet minnu l-biċċa fil-fatt mhux minnha u kien l-ewwel li riġa' għajjema u organizza manifestazzjoni fuq il-post li konna morna aħna u mbagħad aħna eventwalment għamilna azzjoni u ftaħna l-kanċelli. So, però meta jtiġri din ħaġa, meta mbagħad timbed din il-kollaborazzjoni bejn il-moviment tagħkom u l-partiti, ikun hemm naqra prensjoni li l-attività jew il-kampanja jew l-azzjoni tista' tiġi b'xi mod użurpata. Bejn il-partit qatt ma nibnuwiex mal-partit, qatt ma naħdmu ma' partit, ma persuni iva. Speċjalment fil-Kunsill. Għax dak il-każ qegħdin hemmhekk huwa l-kuntat li għandhom iktar mar-residenti eżempju. Mal-partiti li għamilni appunt hija għażla strateġika ħanejtek li mal-partiti ma naħdmux u di taf kemm ikon ġifieri nies mill-partit nazzjonalista l-iktar li kuntat jgħu jgħidu ġifieri qed ħalluna barra, hekk qegħdin tagħmlu ħsara l-kawża tagħkom. Inkollu taf kemm irċevejna messaġġi u minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista rabet u għarfija, aħna dejjem il-pożizzjoni tagħna kienet il-partit, ovvjament bħal oppożizzjoni u bħala gvern għandhom il-post tagħhom, għandhom il-parlament, għandhom l-istazzjonijiet tar-radju, it-television, jekk iridu jopponuha tajjeb, jekk hemm xi ħaġa li jridu jopponu bis-saħħa, jopponuha by all means, anzi, jekk iridu, imma ma nistgħux naffordjaw li daw jieħdu over jiddominaw l-ispazji li kif qed ngħidu jkunu safe space fejn nies ta' kull partit nies li m'għandhomx affiljazzjoni jistgħu jiġu hemmhekk u jesprimu r-rabja li għandhom mingħajr il-biża'. Il-biża' hija reali ħafna f'Malta. Din hija l-lealtà il-mind field li aħna rridu naħdmu fiha ħanejtek. Hemm ħafna ostakli, waħda minnhom hija l-biża li għandhom in-nies imħabba diversi fatturi, il-partiġanizmu hija waħda minnha, imma mhux biss. Inti tara l-affarijiet, meta tħaddidna l-ewwel, li tara l-affarijiet jiġru fuq kontinjum u fil-fatt ma l-ewwel għal dejna l-idea ta' din it-tendenza li jumbat fl-axħar speċa sabet release dakinhar ta' kemmuna. Il-fatt li kien hemm ħafna krem qatt ta' rappreżentanti tal-Partit Laburista li wkoll appoġġawkom Cyrus Engerer, Silvio Parnis, Naspanka Rozien.
il-nitrogen. Jason McAuliffe u koll jider ħareġ dwar ta' kemm. Jason McAuliffe u koll? Iwa, dwar ta' kemm una u koll. Ixtamel minna l-affari? U ta' portelli wara u koll. Jinnu xbjeċ il-li jappoġġa għuna. Ġifri, jina ma da u l-istess personalitajiet ma bilniex fuq ħafna affarijiet, imma għal dik il-kwistjoni partikolari tajjeb, iktar ma jkun hemm appoġġ, iktar ma jirnexxinna nibnu appoġġ fis-soċjetà li huwa trasversali, aħjar, hemmhekk qiegħda s-saħħa, issa ma jfissix li il-ġudizzju lej daw il-persuna, lej daw il-persuni ħambidlu, kont naħseb li ma kienux okej u f'daqqa waħda ser naħseb li huma okej. Jiddependi lil waħda minn daw il-persuni differenti, ġifieri għax għandhom stejjer differenti wkoll. Imma l-fatt li juru appoċ għalli xo partikolari mux ħaniċħat dak l-appoċ. Imma iktar milli inti għalli jiexħat juru appoċ kif tipperċepija, eħe, għalfej taħseb li għax samiet per esempio Jason McAuliffe, Jason McAuliffe l-għada jow, insomma, ftit jiem wara li appoġġa li l-kom u kol tkellem fu l-art tal-ordine zet ta' Portelli u mux u biss anka Manuel Kuxkiri li għalli speċess ma jessax kun li daw n-nis jkompli waqqawna għannek jow ħamru l-nawicċa jow mbarazzawna xaġa etnikuota t-nkessiri l-u ma ximkin l-emmek jenet. Ettara, kwalunkwe tweġiba li għandek dwar daħ tkun spekulattiva ħafna, xa onestament ma nafx. Spekulazzjoni popolari ħafna. Ġifieri, onestament ma nafx. Jista' jkun hemm ċertu diviżjonijiet fil-partit stess li joħorġu tramite dawn imbagħad il-kontroversi partikolari. Ġifieri dik hija possibilità. Li wieħed jar, ġifieri jkun hemm ċertu affarijiet li aħna ma narawx barra l-wiq taħt il-wiċċ ħanejtek li mbagħad joħorġu billi jsibu issue, jkun ishom proxy war ħanejdu hekk. Ġifieri dik tista' tkun waħda minnhom. Ir-raġuni l-oħra hija li fil-partit Malta huma kbar. Ovvjament il-partit il-kbar huma kbar u għandhom anka minkejja li hemm il-figura tal-mexxej il-kbir u x'naf jien kulħadd isegwi l-linja tal-partit, però xorta hemm ikun hemm ideat u ikun hemm affarijiet li qed idej u l-parti minnu l-partit, ġifri jista' jkun li qed irrifletti dik il-ħaġa wkoll. Ma tantx tradizzjonalment komuni li partikolarment n-nies fil-Partit Laburista jesprimu id-disprezz tagħhom lej policies li huma jħossu speċjal il-gvern tagħhom mhux inaqa' responsabbli għalihom. Biex ġeneralment jiena nisma' li jkun hemm diżgwiti interni fuq dawn l-affarijiet. Imma li toħroġ fil-bera. Li jkun hemm dan id-diżgwiti speċjal jsiru pubbliċi hija rarità. Ma nafx. Għalhekk interessanti, ġifieri ma possibilment hemm qed tirriflettix ħaġa oħra li qed tiġri fil-partit f'dal-każ. Fil-partit f'Malta naħseb jien ovvjament għax il-partit huwa biċċa kbira minn din is-soċjetà, anke meta temiża mal-fatt li kellna liċ kien voter turnout mis-66, li kellna 71,000 ruħ li ma vvutawx għal wieħed miż-żewġ partiti, anke l-fatt. Hemmhekk hemm analiż importanti ħafna immensament naħseb jien. Għax ġifieri uħud mill- l-analiżijiet li rajt wara l-aħħar elezzjoni naħseb kienu f'aħħar meta qalu veru naqsu n-nies li marru jivvutaw imax kien hemm il-COVID, kien hemm kampanja elettorali b'nuqqas ta' entużjażmu, kien hemm ir-riħ dakinhar. Mhux ir-raġuni il-figuri joħorġu li mhux dawk kienu r-raġunijiet. Għaliex l-ammont ta' nies li ħarġu jivvutaw u ħassru l-vot kienu id-doppju mill-aħħar elezzjoni, l-ammont ta' nies li ħarġu jivvutaw u vvutaw il-partit iż-żgħar, ma kinux ħafna xorta, ma kienu d-doppju tal-aħħar elezzjoni, allura xejra hemmhekk hija ċara li n-nies li kien hemm tnaqqis serju fl-ammont ta' nies li vvutaw il-partit il-kbar ma kienx għax kien hemm ir-riħ jew il-COVID. Kien hemm ġifieri qed tikber u aħna din narawha fis-soċjetà, ta' ġifieri għax jiena dik ukoll meta wieħed jipprova jagħmel analiżi, aħna rajna konnina nħossu għal daw l-aħħar snin li n-nies li niltaqgħu magħhom ir-residenti nies oħra hemm il-lealtà lej il-partit u d-dwejja li għandhom lej il-partit anka li appoġġjaw taf kif nies li għandhom il-bandiera tal-partit imma li issa qed ħossuhom
tħossux ħaġa ta' dwejja fihom, narajni qed jikber ħafna. U probabbli ħafna minn daw in-nies votaw xorta l-partit. Probabbli ħafna minn daw in-nies li qed insemmi li ltqajla magħhom, nies li għandhom it-tessera, ġifieri nies li waqt li qegħdin magħhom u qed igergru qed jgħidu mhux igergru qegħdin infiskati dwar xi sitwazzjoni partikolari iċemplulhom taf kif mill-partit biex jħeġġhom jivvutaw għax daw f'Malta jkunu jafu. U probabbli votaw il-partit. Imma xorta hemm xi ħaġa li qed tinbidel fir-ruħ tagħna naħseb. Persuans jiġri jiena ltaqa' ma' adult li votaw il-partit għal omorhom u safdaqa waħda qed iħossuhom xi ftit jekk mhux il-tiema kważi. U mbagħad meta titkellem ma' jiena ikolli l-opportunità jiġi li ninsel l-iskejjel u hekk tipu l-hemm każ l-Universal. U meta nitħaddet ma' dawk iż-żgħażagħ biex ta' l-attitudni interament differenti. Ma fost iż-żgħażagħ speċjalment. U mhux fost iż-żgħażagħ biss ngħid, imma speċjalment partikolarment fost iż-żgħażagħ. Mela, ekku. Jiġri meta nitħaddet anke mat-tifel tiegħi speċi għandu 14-il sena, biex ta' kif hu jipperċepix iż-żewġ partiti versus kif jien kont nipperċepihom meta kont żgħir jien għalija kienu speċi ta' daw il-muntanji monolitiċi li m'hemm xejn li jista' jċaqlaqhom. Għat-tifel tiegħi huma kważi tan-nejk. Taf kif u jagħhom tal-patetiċi. Kemm iva veru hemm naħseb qed tikber dak il fi. Dak is-sens. U huma ħafna aspetti tagħhom jiġifieri. Jiena meta nara anke l-affarijiet anke kif jippruvaw jikkomunikaw dil-fissazzjoni li għandhom bil-komunikazzjoni ta' ċertu mod u li jidhru b'ċertu mod u ċertu sens ta' vanità esaġerat. Ma hekk hemm ċertu ridikolaġni fihom kważi ħanejtek. Marka mill-leri kien tħaddet meta mort niltaqa' u barra minn Malta kien tħaddet fuq l-affari li jidhirli anke Friend Seekers Paradise kien kiteb dwarha li spexxa daw ħafna minnhom kellhom żożija pjuttost innaf. Smajtu jagħmel dik l-analiżi, Mark. Ma naqsibx li naqbel miegħu hemmhekk onestament, naqsibx li dik hija r-raġuni, jiena naħseb ir-raġuni iktar strutturali iktar mill-kwistjoni tal-esperjenza personali li kellhom jinna fil-ministri differenti li għandna. Il-poteri, fl-aħħar mill-aħħar għandek il-poter u li daw telgħu dejjem iktar f'partiti f'Malta li ma kienx li qed jaħdmu għal poter for its own sake. M'hemmx sens ta' idea li qed jaħdmu għal viżjoni għal xi ħaġa, għal xi ħidma, għax iridu jieħdu l-Malta f'xi direzzjoni partikolari, daw ħafna minnhom, ħafna minn daw iż-żgħar, ġifieri ħafna minn daw iż-żgħar li huma ministri uħud minnhom trabbew f'partit li inti qed hemm sempliċiment biex ikollok il-poter u xejn iktar. Allura dik it-tik sens x'ibqa' m'hemmx sustanza ta' xejn, kull ma jibqa' huwa li dert u ħadulek ir-ritratti u n-nies jafuk, imma m'hemmx għan isu, m'hemmx għan aħħar li jint qed tieħu s-sodisfazzjoni għax tgħid qed naħdem għalhekk. U naħseb ukoll hemm min il-poter ma jitlalu għal-rasu u speċa jġalu jaċiċi b'mod naqra infantili. Mbagħad hemm min li jidnafni per eżempju li għandhom ħafna seta' finanzjarja, imma jitlu hawnhekk u ma tindunax speċ ma jkunu speċ ta' bil-flip-flop jew ħafina. Biex ta' jeżistu dawn in-nies, però speċ ta' il-fatt li inti tipprova takkumula l-poter għal poter innifsu spiex ta' il-poter dejjem huwa riskjus fih innifsu, dejjem għandu l-ħabta li jbiddel l-individwu, bla dubju taf kif ġifi dik dejjem ħaġa ħadkun dejjem. Imma speċjalment meta inti trabbejt propju bl-idea kbirt f'partit fej l-unika ħsieb huwa li nkunu fil-poter aħna u xejn iktar mhux għax irridu ntejbu l-klassi tal-ħaddim, jew għax irridu noħolqu xi mudell ekonomiku li jkun iktar ġust. Imma sempliċiment għax aħna rridu nkunu hemm u mhux il-partit ieħor, ix jifdal il-poter for its own sake u hemm u dik hija dik żgur ħadd ikkorrompik ħafna iktar għax il-punt tat-tluq huwa li qed hemm biss għalik innifsek. U jekk hemm xi ħaġa vera simbolika speċi ta' dan it-traġitt li qed naraw
fi narrativa prevalenti u partikolarment Jason McAuliffe. Jien niftakar isu xi sena ilu Jason McAuliffe meta kien hemm Claire Bonello qed titkellem fuq dawn l-affarijiet fuq stazzjonarja franċiża kienet hawn. TV5 kienet ngħid. Naflimu l-intervju nsejt imma l-intervista sejħela traditriċi l-affarijiet kollha. U l-lum il-ġurnata speċa qed jgħid l-istess ħaġa kienet tajt Claire dak iż-żmien. Eħe, u l-issue li kellu li marret u qalita quddiem stazzjon barrani fejn taf kif id-dikla imma din imbagħad hija paranoja li għandhom ċertu Maltin ukoll, speċjalment minnu fil-gvern taf kif li dil-ħaġa ta' l-image ta' Malta quddiem il-barrani u allura li jekk inti kritikajt il-Malta li kulħadd jagħmel kull pajis fid-dinja għandek nies li jikkritikawh mhux biss internament imma minn barra jekk tara artikli dwar kull post fid-dinja ħassib nies li ovvjament huma kritiċi. Allura imma hemm din il-ħaġa taf kif din il-ħaġa li joqogħdu jgħidu naraw għal-ħin kollu għax ħadd ħammeċ isem Malta. Għadi kif imni hija. Taħseb li hija xi ħaġa li ġenwina. Jiena kultant niġi f'dubju, niġbej ħaltejn jekk hix narrativa li ġenwinament jemnu. Jew jekk hix narrativa li jafu li mal-udjenza tagħhom taħdem, allura iktar it-tieni waħda naħseb. Normalment iktar it-tieni waħda, ekku lele sewed tgħid, ekku. Ħafna drabi eżatt dik hija narrativa li biex inti l-kritika li tkun. Ġusta, u koll imma tara l-innis ma jatux kasa, anzi jihduwa kontra minet jamil dawk il-dikjarazzjonijiet inti tuża dal-argument patriottiku naqa ċip għanejdu hekk. U tipprova tiskredita lil-min qed jagħmel kritika. Kif jagħmlu lilkom ħafna drabi li jew jgħidulkom li intom nazzjonalistin dannati jew xorta naħseb li l-kritika l-iktar importanti l-issir hija internament f'Malta, ġifieri ma naħsibx li mbagħad naħsibx li l-istrateġija tal-attiviżmu għandha jkun li noqogħdu mmorru barra minn Malta u ngħidu kemm Malta ħażina u hekk. L-ewwel netax Malta mhijiex eċċezzjoni, ġifieri din hija waħda ma naqbilx mal-eċċezzjonaliżmu Malti la fil-ħażin u laqas fit-tajjeb. U bl-istess mod, ġifieri l-kritika l-issir tista' ssir f'Malta, barra minn Malta u tajjeb l-issir, ma fl-aħħar mill-aħħar il-ġlidiet. U dak li qed nagħmlu rridu nirbħuhom hawnhekk ħadd mhux ħajġi minn barra u jisalvana mis-sitwazzjoni li huwa hawnhekk li aħna rridu fl-aħħar nikkonvinċu n-nies. Jiena naħseb li ovvjament l-iktar famużament l-iktar li din narrativa intużat ta' traditur eċetera eċetera hija meta kien hemm bħal hawn mezzolaw każi speċi li kienu joħorġu barra u fil-Parlament Ewropew kienu jikkritikaw il-gvern Malti. Jien ma ntihomx tort. Fis-sens li inti kellek inti għandek is-saffi tal-poter fil-pajjiż, għandek il-poter tal-parlament, għandek il-poter tal-pulizija, għandek il-poter tal-ġudikatur. Jekk dawn huma kollha kompromessi, biex tajjeb naħseb ġew f'punt eżasperat u bdew ifittxu għajnuna lilhom mixtutna u fil-fatt naħseb xi xorta ta' pressjoni li mbagħad waslet biex l-affarijiet jibdew. Fil-każ tal-assassinju ta' Defni, naħseb li pressjoni minn barra għenet biex ikun biex jiġi investigat il-każ b'mod aħjar mill-li kieku kien ħajġi investigat. Ġifieri f'dak il-każ naħseb iva, imma xorta fl-aħħar din għandhom din insiba fost il-Malti. Kif ikun hawn xi diffikultà, li jaħsbu l-soluzzjoni ħad tiġi mill-Ewropa, l-Ewropa ħad tagħmel xi ħaġa dwar Malta fil-biċċa l-kbira tal-każ mhux il-każ huwa aħna li rridu nsolvuhom l-affarijiet. Fl-Ewropa hemm ħafna kontradizzjonijiet ukoll, mhux bil-fors dak li hemm aħna nqisu bħala inġust mill-Ewropa hemm ir-rieda li jiġi indirizzat. Ija, jiena naħseb li fil-każ ta' dak il-kaos ta' dak iż-żmien, naħseb kulħadd jew kien hemm qatt ta' nies li kollha kienu tifittxu modijiet differenti fejn ħajjipruvaw biex jsibu soluzzjoni għal dak li kien qiegħed jiġi. Waħda minnhom kienet li speċi noħorġu fit-toro, mbagħad kien hemm min kien qed jikteb jew jkun nagħmel videos. Daw marra l-Ewropa speċi kulħadd kien qed jipprova jara. Kif sensolvu din il-kriżi ta' demokrazija x'hemm kienet vera kienet ċara li saltna ta' dritt kienet ikkollassat. Però da breaking point u kien hemm ġifieri bla dubju kien żmien. Kif hexta dik
fazi tal-istorja tagħna. Kifex ta' mela jena l-assassinju ta' Daphne hija xi ħaġa li xxukjatni, redditni, għaliex mhux għax naħseb li kien, mhux għax naħseb li ħaġa li ma tistax isseħ, fis-sens nafu li jiġru daw l-affarijiet ma ġrawx Malta biss. U Malta mhux differenti, ġifieri. Però l-fatt li ġara b'dak il-mod u kienet xi ħaġa li verament hija alarm bell b'saħħitha ħafna. X'ġara wara, x'ġara wara jiena personalment ħa nitkellem kelli indeċiżjoni kbira x'istajna nagħmlu dwarha. Għaliex, għax ovvjament l-arja politika li kienet ħadet l-issju, kienet qed timbuttaħħa, kienu nies li kienu ħbieb ma' Daphne ovvjament, li kienu però differenti ħafna minna. Naħseb u l-ispazju li nħolloq, forsi ma kienx l-ispazju li nħossuna komdi fih aħna. Għax kien hemm, kien hemm kwistjoni ta' partiġanizmu parzjalment ukoll u normali, għax Daphne kienet min kienet, kif kellha dritt li tkun, ovvjament u n-nies li kellhom sforz dwejja li kien hemm wara li tħoss li jiġri xi ħaġa jekk u li kienu qed jimbuttaw, ovvjament dik il-ħaġa kienu n-nies li kienu affiljati ma' dik l-isfera. U ma kienx l-isfera li aħna naturalment komdi fija. Għana jidu għek, għana ġeja mxelluk, jena, għal-ħafna, ħafna affarijiet li kidbed Daphne fħajjeta maqbilx maħħom, ġifiri, meta bdiet tikteb mbagħad dwar il-korruzzjoni u bdiet tagħmel ġurnalizmu investigattiv, għax Daphne fil-karriera tagħha mhux dejjem għamlet ġurnalizmu investigattiv. Imma meta bdiet tagħmel ġurnalizmu investigattiv, mbagħad Daphne ħarġet ħafna affarijiet li kienu immensament tampat. Interessanti u l-kuraġġ li kellha biex tibqa' segwihom minkejja li kien hemm ir-riskju, ovvjament huwa wieħed ta' min jammira assolutament, però storikament ma nistax ngħid li l-isfera politika li kienet tirrappreżenta Daphne kienet dik li nħossni komdu fija jien. Allura kien hemm din naqa' diżorjentament ħanejtek xi ħaġa li naħsbu li hija ħażina li m'għandix tkun verament emerġenza u min-naħa l-oħra spazju li forsi m'aħniex komdi mhux jien biss jiġifieri anke sħabi m'aħniex komdi fih 100%. Bħala dan inbidel fl-2019 inaqadna flimkien u mbagħad naħseb hemmhekk kien hemm verament dik ngħidulu breaking point, jiġifieri mbagħad ipparteċipajna anke fil-manifestazzjonijiet li kienu qed isiru jiena dir-rizzajt waħda minnom u koll, għax hemmhekk kien hemm mbagħad mira li hija iktar speċifika f'dak il-punt li kien ir-riżenja ta' Joseph Muscat u li jinbidlu ħafna affarijiet oħra. U li kienet mur lilin minn jekk inħossni x'komdu fis-sfera jew f'oħra, kienet tanti ħaġa ta' urġenza u importanti li kien hemm bżonn li jingħaqdu l-forzi. Naħseb mbagħad kien hemm qbil fuq ħwejjeġ ħafna iktar fundamentali li huma speċi ta' xinu tajjeb u xinu ħażin speċi, l-argument mbagħad kien sar wieħed morali iktar milli wieħed politiku. Politiku dejjem huwa mhux partiġan, imma huwa kien hemm bżonn bidri f'dak il-punt aħe fejn inti għandek xibka ta' kriminalità organizzata ma' negozjanti l-kbar f'Malta li akkumulat il-poter sal-punt li tħossa konfidenti li tagħmel assassinju bħal dak. Ta' figura f'Malta li kienet high profile ħafna, taf kif? Biex ħossuhom komdi li din il-poter li akkumulaw jistgħu jagħmlu hekk din ix-xibka ta' negozjanti kbar, kriminalità organizzata, il-politika, hemmhekk verament trid tgħid isma' minkejja kollox, minkejja differenzi li jista' jkun hemm imma di xi ħaġa ta' emerġenza, ta' urġenza li trid tiġi indirizzata b'xi mod. Qed nawwir dak il-punt kien qed iseħħ wis viċin il-qalb tad-demokrazija jiena ħsejt. Anke jiena wkoll kelli riservi tiegħi fuq ċertu ħut u imma mbagħad biex ta' trid taċċetta li isma' hemm affarijiet li huma ħafna iktar. Eżatt, jien iktar milli r-riservi iktar ta' il-politi, ġifieri x'nidentifika fih jien u narrattiva li nħossni komdu li ikun hemm u dik kienet naqa' differenti għax jiena n-narrattiva li dak kollu li qed jiġri, il-ħażin kollu li qed jiġri. Ġej mill-fatt li il-Partit Laburista huwa inerentement ħażin, huwa evil, u allura dak kollu li qed nesperjenza u ġej ħabba dal-fattur mhijiex in-narrattiva li nagħmel jien.
għax jina nħoss li il-ħażin li seħ u qed u għadu qed jiġri ovvjament mhux ġej mħabba xi ħaġa fid-DNA ta' xi partit, ġej minħabba kif jaħdmu l-istrutturi li l-partit u l-partit huma parte minnhom ukoll. Ma jmorru ħafna oltre minn dan. Hija dwar l-istrutturi ekonomiċi u soċjali. Kif qed ngħidu li fejn għandek grupp ta' nies, nies fin-negozju, nies fi kriminalità organizzata, politiċi, nies f'awtoritajiet, istituzzjonijiet, hemm di x-xibka li fejn l-interessi tagħhom jibdew ikunu dejjem iktar maġunin flimkien ħanejt hekk u jgħinu il-xulxin u dik hija teddida għad-demokrazija. U teddida għad-demokrazija li toħroġ però mill-akkumulu ta' flus u poter fih innifsu. Jifieri meta nitkellmu dwar il-korruzzjoni u meta nitkellmu dwar kriminalità organizzata wkoll, ma tiġix minn xejn, tiġi minn sistemi li qed waslu għaliha. U jien naħseb dik hija ilhom ġejjin daw, ġifieri ilhom ġejjin mid-disajnijiet minn qabel id-disajnijiet, in-negozjant li qatel il-Defni kien persuna li uħud mill-poter influenza li għandu tawomlu wkoll il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri meta inti toħloq ovvjament klassi ta' nies li huma kulħadd li għandhom eżatt din is-seta ħadd wassal għal dawn l-affarijiet. Ġifieri inti tara akkumulazzjoni ta' poter li seħħet fu kontinjum u dan bħalma konnet najdu l-ewwel spiex ta' li l-apiċi kienet kemuna f'dak il-każ. Dan il-każ kienet possibilment l-assassinju ta' Defni. Eżatt. Kienet ħaġa ħafna għar minn dak kollu li kien hemm qabilha. Ġifieri mhux qed ngħid li mhux qed nipprova nqabbel u ngħid għax ara kif kien hemm dik il-ħaġa kien ma ġraw affarijiet oħra fil-passat. Le. Hemmhekk kienet kif għedna sitwazzjoni partikolarment gravi li ma kienx hemm preċedent għalija. Imma il-punt mhux li nqablu ngħidu jekk kien hiċ aħjar jew għar qabel, il-punt huwa x'wassal għalija. X'inhu huma l-proċessi li waslu għalija. U hemmhekk irridu allura mbagħad inħafru iktar fil-fond u għalhekk in-narrattiva ta' li sempliċement għax il-Labour fil-Gvern wassal għal dawn l-affarijiet hija narrattiva li assolutament ma naqbilx magħha. It's bullshit you're not buying. Le, hija narrattiva li sempliċement qed tipprova tagħti viżjoni parzjali ħafna. Veru hemm il-Labour fil-Gvern bħalissa, u veru wasalna l dawn l-affarijiet, imma li taħseb li r-raġuni hija biss għax hemm il-Labour fil-Gvern, mhijiex għax jekk irridu morru nħaffru qabel, insibu li għandhom eruq ħafna iktar fondi. Li il-Partit Laburist huwa parti minnhom ġifieri, mhux qed nipprova niskulpah. U għapart minnom, imma li nejdu biss il-raġuni simplistika li għada sempliciment għax u għapartit minn ġu fu ħażin u evil allura bil-fors kien ħaj wassal għal dawn l-affarijiet. Jiena di tal-kontinjum nara bħalek, ġirin d-dejaq li nara avvenimenti speċa jisom eżistew vakum, ovvjament kienem domino effekt, hemm ħaġa li segwi l-oħra li tibni fuq l-oħra, tibni fuq l-oħra. Jien li naħseb fej falla il-Partit Laburista f'dan il-każ, jew min ħal Partit Laburista f'idejh fem dwar il-Partit Laburista, u li fleruq, ovvjament l-eruq tal-Partit Laburista huma x-xelluk, sawa, u x-xelluk il-waħda mill-ikbar odot li għad kellu, u mnalla kellu, kienet il-proklivita kbira għall-laqda. So, ġifieri, s-suffragettes ma kienu jaslu qatt jekk ma kienux ikunu maqudin, min kienet jipprova jillibera jeħles lil sira ma kien jaħsel qatt jekk ma kienux maqudin. Ġifieri, u l-laqda hija fundamentali fix-xelluk li inti taqgħet in-nies. So, il-Partit Laburista naħseb jiena fem, jew ċoe, min ħal-Partit Laburista fem.
li minħabba li jem din din il-proklivita kbira jew din laċ jew din id-dimensjoni daqshekk qawwija f'dik l-ideoloġija fehm li jista' jimbotta naqra iktar l-envelope minn ħadd ieħor, jiġifieri nazzjonalistik jiġifieri hemm ħafna x'ni attakku ta' korruzzjoni xi wieħed xinvestigat taħt in-nazzjonalisti Mater Dei nista' nibqa' żieni. Però naħseb jiena fehmu li naħseb ma nista' nista' nibbuttawha naqra oħra sal-punt li ngħidulhom ġaħan Laburista. U xorta ħajvvutawna għax l-għaqda tiġi l-ewwel qabel kollox. U meta l-għaqda tkun fil-quċċata tal-ġerarkija iktar mill-valuri, hemmhekk imbagħad għandek fucking il-problemi spiex għax jekk jiena ħalibqa' maqut anka f'każ li jkun hemm dan ix-xorta ta' affarijiet, il-fatt li Joseph Muscat li dakin għalla dakin ħabib rib ta' xismu għaw ta' Jorgen, dakin u fil-WhatsApp l-imkien jiexorbu fil-imkien għanna jgħod ibbatur il-sratta l-għu. Il-valuri ma' konu xemmi ktar fil-parti laburista. Prova jneħħi referenza għas-soċjalizmu, eżempju, prova jneħħiha. Prova jneħħi l-partit mill-grupp parlamentari Ewropew li huwa taċ-ċentru Xelluk. Prova jneħħihom, ma rnexxilux għax sab oppożizzjoni interna, imma huwa prova. Huwa prova jneħħi mill-partit kull idea ta' prinċipju. U kif għedna li joħloq sempliċement il-poter for its own sake. U flimkien mal-mantra li kienet dik jekk tista' tgħidilha ideoloġija li kellu Joseph Muscat ta' tkabbir ekonomiku. Fili dik li dejjem baqgħet it-tema it-tkabbir ekonomiku, inġibu l-ġid. Dik saret isab li għax ħaġa vaga xi tfisser iġib il-ġid, taf kif noħolqu l-ġid. Eħe, u meta għandek dak il-vakum, meta inti tneħħi tabbanduna l-prinċipji li għandek, u sempliċement qed tgħid li l-partit hu sempliċement magna, magna hemmhekk biex. Ma importanti li huma qudin. Eħe, għax imbagħad ovvjament. Dik narrattiva. Għandek għandha dik hija narrattiva li għandha eruq fondi u b'saħħithom fost il-partitarji għaliex. Hemm storja wkoll, kif għedna, hemm storja li ġejja mix-Xelluk, jiġifieri il-partitarji tal-partit Laburista jibqgħu fil-maġġoranza tagħhom mill-klassi tal-ħaddiem. Dik mhix ħaġa, eżempju di ħaġa li ġrat barra minn Malta, Malta ma ġrax. Malta ħafna partiti tax-Xelluk kif pruvaw jabbandunaw il-politika marbuta max-Xelluk tilfu ħafna mis-support li kellhom fost il-ħaddiema. Malta dik ma ġrax il-partit Laburista zamm dak l-appoċ. Ew zamm dak l-appoċ ħe, għax f'Malta fej għandek żewġ partiti u ħafna mill-partitarji jibżgħu ħafna mill-partit l-ieħor. Jibżgħu għandek dil-biża taf kif l-mibeda kważi lej il-biża is-sens ta' disprezz li għandhom lejn il-partit nazzjonalista kważi huwa ikbar kważi mill-lealtà li għandhom lejn Labour. Imma li l-eżodu fil-Partit Nazzjonalista kien ħafna ikbar mill-eżodu tal-Partit Laburista. Biex ta' ma tippuntax li. M-punt, dal-fat li jem punt ta' M-punt ta' tatluq differenti bejnom il-partiti. Labour huwa partit kif għedna li beda bħala partit tax-Xelluk li kellu appell għal-massa. Ġifieri huwa partit bħala partit tal-massa huwa ikbar jibda minn punt tatluq ta' vantaġġ. Huwa għax il-partit nazzjonalista. Numerikament. Eżatt, bħala numri, il-Partit Nazzjonalista fatt kellu diffikultajiet kbar fis-sebgħinijiet, għax ma kellux il-massa. Taf kif dak il-punt il-maġġoranza tan-nies f'Malta huma kienu ħaddiema u il-Partit Laburista kienet jagħmel żgur l-interess tagħhom iktar milli kienet jagħmel il-Partit Nazzjonalista, hemm il-Partit Nazzjonalista ma setax isib bażi tal-massa di imbidlet imbagħad irnexxilu jkabbara iktar billi aċċetta ċertu affarijiet bħal welfare state eżempju u billi mbagħad bella kellu ħafna nies imdejjim dak li kienet jagħmel il-Labour ukoll wara dawk is-snin kollha u allura mbagħad bena bażi wkoll imma xorta qatt ma laħqet dik li għandu il-Labour Party. Ġara, il-Partit Nazzjonalista allura rnexxielu għal snin twal jirbaħ elezzjonijiet imma dejjem rebaħ bi ftit.
relativament mal-maġġoranz li rajna f'daw l-aħħar 10 snin, hemm il-Partit Nazzjonalista dejjem rebaħ b'marġin iżgħar. Kien jirnexxielu jaqgħad dawk in-nies li huma leali lejn il-partit flimkien ma' nies oħra li huma floaters u kien jipproġetta din l-imiġġ ta' modernità. Jifrija l-żmien twil minkejja li kien partit konservattiviżmu. Imma irnexxielu jipproġetta din l-imiġġ anke peress li kien hemm l-issju ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, din l-imiġġ ta' modernità, kellu iktar appoġġ fost iż-żgħażagħ li llum m'għadix hekk, illum inbidlet. U parti fetaħ is-suq ħieles ukoll. U kien hemm proċessi oħrajn li għedda, allura dejjem irnexxielu jiġi jaqgħad biżejjed nies biex jirbaħ elezzjoni. F'dan iż-żmien kollu il-Partit Laburista żamm il-massa li kellu, fil-fatt kif għedna l-elezzjonijiet li jintilfu ġeneralment bi ftit. Li ġara però li kellek imbagħad li l-Partit Nazzjonalista kif ma baqax fil-gvern, dak li kien jaqgħad il-fazzjonijiet differenti, f'daqqa waħda ma baqax hemm, għax qabel il-poter fih innifsu kien jaqgħad meta inti taf li għandek il-frotta hemmhekk li ħad jieħu l-gvern, anke jekk hemm id-differenzi, inti twarrab naqgħad differenzi u taħdem għall-istessan. Fil-punt li l-Partit Nazzjonalista beda jitlef u b'marġini anka wiesa u f'daqqa waħda dik il-frotta ma baqgħetx hemm sa jista' xi ħaġa l-bot ħafna li kważi impossibbli li ħa jilħquha, f'daqqa waħda dawk id-differenzi li qabel kienu jitwarbu fil-ġemp għax għandna ċans inkunu fil-gvern, ma baqgħux hemm, f'daqqa waħda saru huma l-affarijiet u f'daqqa bdew jiġġieldu bejniet u hemm issju ta' klassi soċjali wkoll, ġifieri l-qasma fil-Partit Nazzjonalista tirrifletti dik ukoll. Il-votanti li huma iktar fis-South li kif għedna mhu ħafna l-votanti fin-naħa t'isfel ta' Malta jivvutaw iktar lill-Partit Laburista, imma hemm għall-Nazzjonalisti għandu parti minoranza imma importanti ħafna ta' appoġġ li qed jitlef ħafna minn hemmhekk mill-leader fil-fissaw tilef appoġġ kbir il-Partit Nazzjonalista. Apparti li kien qed vera ovvju li kien hemm ħafna nies li kienu parti mill-Partit Nazzjonalista mhux għax b'xi mod ħaġa. Għall-opportuniżmu ma dik ħajkollok. Kif għedna għax dik il-poter jaqgħad. Meta inti kollok, meta inti għandek il-gvern imħabba r-riżorsi li għandek il-kuntatti li għandek inti jirnexxilek taqgħod l-affarijiet flimkien. Jien li ma nifhimx anke jekk maqbilx imma għandek xaġa xtiħu minna. Fil-punt li m'għandekx il-gvern. Il-gwadan kien unikament l-unika ħaġa, vera sfaċċatament, kienet unikament l-unika ħaġa li xta u ma kellhom għamlu għas, biex anka jekk forsi hemm ħadd ieħor li fi skiet erru magħhom infushom li ħeda wkoll ma xtaw fil-verità l-poteri, ma hemm minut għand sfaċċat u ma jistħix li kif qed jegħreq il-vapur. Kellek nies sfaċċatament u marru fuq il-cruise liner li ieħor u l-parti kompla jisu ma ġara xej u għand. U ċaħġa li dal-axħar faqat li moħi u għol, anka meta kelli Kessler ftakart fija. Tiftakar meta daw dal-li sejjaħru għal-Malta, somma marreċiġi, un-baħt, fil-daqqa wahda għal-pil-gvern, somma, u dal-li reġa feċ Malta. U għapart li feċ Malta, un-baħt saret ukoll din il-foto xuta u dil-press conference jider li Kastilja ma Joseph Muscat, fej Joseph Muscat, għet juħadlu bidej, għet isma dan u għaxxorta ta' talent li dan il-pajis għandu bżon. Jina li ma nistax nifemmen fuq għadi, li jinti tagħmel għandna 25 sena. Lil-data jidlu korrott u għandek għanna kontijiet barra minn Malta u sraqtna fuq il-konkret u d-dajbu u taqla u l-ekwivalenti għanna ta' Konrad Mizzi ta' nazjonalisti spiex ta' kien. Unbarf da' wahda tanni għaw wahda u foto opportunity wahda jisu ek, kollox jisolvut, kollox inħafer ek f'da' wahda. Għax il-tajjir f'dak il-kas mhux ibbażat fuq prinċipju, ma kienx tajjir qatt ma kien ibbażat fuq għax veru qed naħseb li korruzzjoni f'dak il-punt imbagħad Joseph Muscat ra l-opportunità li jieħu sezzjoni kbira ta' nies mill-Partit Nazzjonalista li kif bdew jaraw nies bħal dalli, pereżempju, bdew jgħidu allura mhux impossibbli għalija
li nkunu l-eżat li nappoġġa l-partit laburista. Ma jistax nifhem kif hija dik dejjem jagħmlu għall-partit mhux Malta biss, il-partiti ma jtejjer nexxilhom iġibu xi ħadd mill-partit ieħor magħhom dik jagħmluha PR kbira x'dik dik toffri sens ta' possibilità lin-nies oħra li forsi kienu jappoġġjaw il dak il partit f'daqqa waħda jgħidu hemm era mhux impossibbli ara nista nappoġġa l-partit. Huwa simbolu, jisir simbolu. Barra li ovvjament jista' jkun hemm kien hemm intriċċi oħra għaddejjin. Mawra sal-ħannut ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibad WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Iva, li jena li ma nistax nifhem li kif per eżempju nies li kienu li jena nemmen u naf fiċ-ċert li kienu ġenwinament xellugin. Li għamlu 25 sena għandan nati biex jappoġġaw l-Partit Laburista għax kienu urtati bil-korruzzjoni tagħhom, bil-fatt li kienu bullies, arroganti, eċetera, eċetera. U b'ebda waħda jaċċettaw li mhux talli naħfru l lilda, talli intuħ taħ konsulenza biex jisiru audit tal-Mater Dei. Biex taħt immaġna l-mezzu għana tiħu il-Konrad Mizzi, jek titla presbiristu, tuħu Konrad Mizzi Kastelja, tuħu bidejħu, sajdlu sma santuħ konsulenza l-da. Tkun inkredibilment assurda l-affari. Aċċettawa, probabli ma lisnu xej ta' oppożizzjoni, ma naħsibx li kienu komdi biha, imma kif għedna l-partiti f'Malta tant huma kbar u tant għandhom kontroll u għandhom tmexxija li hija b'saħħitha ġifieri li ħafna drabi jiena fil-fatt qatt m'emmint li l-bidla tista' ssir minn ġol partiti, għax proprju l-partiti tant għandhom anke jekk taf li xi ħaġa sejra ħażin u qed tipprova tagħmel xi ħaġa dwarha, normalment mhux ħajr nexxielek. Sa hemm eċċezzjoni ta' jien nirrispettahom in-nies. Fil-partit laburista li qed jippruvaw jaħdmu għall-prinċipji tax-xelluk nafu qud minnhom u nkellimhom u nirrispett tagħhom u veru għandi rispett ġenwin ġifieri lej li qed jagħmlu naħseb tajjeb u naħseb huma importanti li jkunu hemm ta' imma jiena naħseb li f'ċertu punt taħt it-tmessija ta' Joseph Muscat il-partit tant abbanduna kompletament il-prinċipji kompletament. Ma, u tant mbagħad il-magna tal-partit kisser u ta' feċ il-kull min ħajjipprova juri dis-sens internament. Issa Joseph Muscat kien intelligent ħafna. Joseph Muscat naħseb iktar minn Robert Abela f'dan ir-rigward. Robert Muscat ma kienx ikisser u jaffeċ in-nies. Kien joqgħod ħafna attent. Joseph Muscat ma kienx persuna arroganti. Ma kienx. Robert Abela huwa ħafna iktar arroganti. Robert qed ibatlu imes ma jwiġbikx, ċempliċement jinjorak. Joseph Muscat kien jitkellem, kien il-kulħadd iħoss iġielu jħossu li għandu l-ispazju tiegħu li l-vuċi għandha impatt li qed tagħmel. Ħafna minnha kienet faċċata. Imma kien joqgħod attent li ma jkunx arroganti. Għal-poter kien jagħmel hekk, ma kienx jagħmel hekk għax ġenwinament taf kif kien veru jisma' l-kulħadd, imma kien joqgħod ħafna attent. Anka internament li jagħti ċans u jħalli l-kulħadd biex ma jkunx hemm dan il-konflitt. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-magna kienet b'saħħitha u kif nagħmlu ġifieri l-privatizzazzjonijiet li beda jagħmel eżempju Blad Doċċ jinbiegħu il-Malta, il-policies ambientali li jinbidlu 50 snin u li diġà kienu ħżiena ġifieri minn qabel ma marru ħafna l-lar u dabha kollox għaddej taf kif il-policies ambientali jsib l-iktar problematiċi. Il-policies ambientali hemm ħafna, kien hemm mara fl-2014 u 15 hemm ħabba li proprju Joseph Muscat trid mudell ekonomiku ta' tkabbir ekonomiku bla qies. Waħda mill-affarijiet fost affarijiet oħra li għamilha kien li l-policies tal-ippjanar biddilhom b'mod li jħalli ħafna iktar bini milli hawn. Milli diġa kienu jħallu il-policies. Nsemmi waħda, ħaġa li kienet nafli diġa semmiet hawnhekk fuq il-podcast, imma eżempju DC 15 li bidlet pratikament Benex li għamli ta' bidlet ħaġa żgħira, kienet ġo Enex litteralment ġifieri li daħal wara li ħatmala, fej għamli ta' possibbli imma b'daqqa ta' pinna li jien fej qabel stajt tibni erba' appartamenti, issa tista' tibni ħafna iktar. Id-daħ tamilon f'daqqa. Maħħan bidlet ukoll eżempju l-policy dwar is-sanità
fil-rigward ta' kostruzzjoni, qed ngħid, ġifieri li l-bitħa tista' tkun iżgħar, ix-xaft jista' jkun iżgħar, affarijiet li jistgħu jidhru dettalji iżgħar. Ma meta naraw daw iċ-ċapeb ta' appartamenti tal-għajn f'daqqa huwa xi mħabba daw il-modifiki żgħar li saru, jint f'daqqa waħda f'post stajt iddeffes ħames appartamenti, issa tista' iddeffes tminja. Eżempju, u jekk ikunu proġetti ikbar allura ħafna ikbar. Il-politika dwar bini fuq ODZ ukoll. Fuq ODZ ġifieri dik hija politika oħra li nbidl li daħlet fl-2015 li għamlitha possibbli li inti jekk għandek ċin ċimkien u gorbo ċimkien waħda tagħmel villa bil-pool. Kif taħdem dik? Kif taħdem dik? Għandek għandha ħafna aspetti. Il-politika again daħlet hemmhekk suppost biex ngħinu l-bdiewa biex ikollhom post fej, eżempju, jibnu għalli poġġu għodda l-makkenarju. Fil-fatt il-politika l-mitton ħsara kbira l-bdiba, u ħanispiega liex. F'daqqa waħda din il-polizi daħlet li tista' tibni stalel fuq diżett, stalla, ma mhix marbuta mal-bidja, firri dawn inti biex kollok iżwiem, ma għandikx għal fej tpoġġihom ġo post li huwa. Agrikolu. U diżett agrikolu tal-bidja, anzi jattieħhom l-art tal-bidja għal skop ieħor, ħafna drabi l-bdiewa jaffaċċjaw ċertu affarijiet, eżempju, li joħroġ minnhom daw l-istrutturi. Imma mhux biss, ġifieri vilel fuq diżett imħażen ħafna affarijiet li assolutament waslet fetħet il-bibberaħ biex jibnew jitfaċċaw applikazzjonijiet il-ħin kollu. U l-bdew għamlitulhom ħsara fuq diversi livelli. L-ewwel nett għax bdew jinbnew ħafna strutturi fil-kampanja li mhumiex marbuta mal-bidja u da ixeklu l-attività tal-bidja. Imma ħolqot ħaġa oħra. Kif ixeklu eżatt, ġifieri? Stalela żwiemel eżempju, ta' kif il-likwidu joħroġ minnhom. Għax m'hemmx infrastruttura. Mbagħad toħloq infrastruttura jibdew jinħolqu toroq affarijiet oħra. Imma mhux biss din ħan semmija l-iktar ħaġa bdew jinħolqu ħafna dak li ngħidulhom strutturi għall-użu rikreazzjonali. Jifieri li inti biex u dawn ovvjament it-talba lihom żdiedet ukoll għax mħabba l-bini bladdu għax jinnisridu iktar, post, fir-raba, fejn jistgħu jmorru. Jieklu u jekk hemmhekk għandek dik il-kamra li tista' inti l-valur tal-art hemmhekk jola ħafna. Kamra li ma tkunx għall-bidja, kamra sempliċement għal biex tmur u tgawdi il-post. Ma u dik il-bdiewa għamlitulhom ħsara għax l-ewlet waħda bġew assedjati bnies li jedin emmek li l-iskop tagħhom mhuwiex il-bidja. U jibda jħolqu l-konflitti, imma ħarġart ħaġa iktar minn hekk. Il-valur tal-art tal-bidja ħabba fek sploda. Għax f'daqqa waħda ma baqax valur marbut, mhux għalhekk biss ta' kien hemm fatturi oħra wkoll. Imma parti minnha ma baqax valur biss tal-bidja, f'daqqa waħda għall-art inti tħallas mit-telf euro biex il-ħadd tkun tista' tmur hemm ma' tfal. U jekk għandek kamra hemmhekk dik il-valur tagħha jola ħafna iktar. U allura l-bdew bdew jaffaċċaw pressjonijiet. Dawlu l-ilma iktar jekk għandek ġiebja iktar. Eżatt. Allura bdew jaffaċċaw pressjonijiet il-bdew li jikru li jadim bil-biela biex ħallu l-art. Jitilqu mill-art. Għax issa s-sit jaf li dik l-art jista' jagħmel xeba flus biha. Kien hemm xeba nies saru fucking sinjuri, strab daw l-aħħar. Kien hemm nies li saru sinjuri, ma kien hemm nies li batew ukoll ħabba daw il-policies. Ħafna batejna ħabba daw il-policies. Għax din hija argument ieħor li jsir li all right il-policies tal-ippjanar inbidlu veru jista' jkun il-kwalità tal-ħajja marret tal-lar u x'naf jien. Imma ara kemm ta' opportunità l-nies jibnu u jagħmlu l-flus minnhom. Dak huwa argument ġifieri li l-iżviluppaturi jħobbu jagħmlu dal-argument. L-iżviluppaturi maħniex aħna jgħidulek, l-iżviluppaturi huma kulħadd, in-nies kollha, kull min irid jibni u jtella u jagħmel washroom. Kollha, ġifieri toqgħodx tipprova ġibna li aħna żvilupaturi xi grupp żgħar ta' nies, għax din hija ħaġa mifruxa tal-massa li n-nies qed jibnu. Mhijiex reali, mhijiex reali, eħe, kellek nies li forsi bnew. U forsi bnew tliet appartamenti, ħafna minnhom bnew huma tfal, għax fl-istess ħin il-prezzijiet tal-proprjetà Malta tant splodew b'mod, ġifieri din hija ħra f'oħra li jekk inżidu s-supply ħa jitbaxxew il-prezzijiet, ma ġarax hekk, supply żidni bla d-doċ f'għajna kullum kien appartamenti u l-prezzijiet dejjem olew iktar.
il-biċċa l-kbira tan-nies, il-biċċa l-kbira tan-nies anka minn seta bena, anka minn seta forsi bena, uħa ftit xi renta eluf minna, imma li ngħidu li n-nies saru sinjuri minna mhumiex ħafna. Naħseb il-maġġoranza tan-nies batew minna, mhux saru sinjuri minna. Jien nixtieq li jsir studju fuq għadi. Għax impersonas li kien hemm ħafna nies li ħafna, speċjal kien hemm biżejjed nies li fil-li speċjal ma kellhom kważi ebda seta' finanzjarja fil-li wirtu townhouse il-gżira u di townhouse il-gżira għamlithom miljonari. Kien hemm mela ma kienx. Naħseb kien hemm qatt ħafna iktar imdaqqas milli n-nies jaħsbu, però ovvjament. Dan sar skapitu għall-isfreġu ambientali, għall-innaf, għall-kumdita, għall-sanità tan-nies, għall-saħħa mentali tan-nies li inti tagħmel għandna sentejt u tħdej construction site. Fil-gżira n-nies għaddew minn trauma, għadhom għaddejjin minn trauma, l-ammont ta' kostruzzjoni li hemm. U l-nuqqas ta' rispett u fejn l-iżviluppaturi letteralment jagħmluha apposta li jipperikolawlek ħajtek biex inti toħroġ mid-dar u jixtru għawma, frit mur tkellem ma' n-nies hemmhekk tal-gżira, hija verament situazzjoni tal-biża' miex il-gżira biss, ma' l-gżira hemm konċentrazzjoni tagħha b'mod partikolari, ġifieri anke tmur hemm u tara x'qed isir. Imma jiena eħe, hemm min jista' jkun iggwadanja in the short term, ma ma naħsibx li hija xi rikkezza in the long term di għal ħafna nies. Skont kif ġestixxa dak deklinjazzjoni kapitali, għax da jek inti għamilt jenna. Jek kumbat investejt u l-oħsejwa, ma kemmu mannis li għamlu għek. Ma mumiex il-maġġoranza zgu. Bot ħafna mill-maġġoranza. Dikki li aħna fl-istess żmien il-proċess li biex tixtri dar u biex tixtri post, olew, splodew. Ġifier jinti anke jekk waqgħajt li kellek u bnejt, xorta biex imbagħad ħafna minnu mortejx fih inti jew forsi tfal qed tifhem. Għax tant sar inaffordabbli. Li jinti tixtri post ximkien ieħor, mhux ngħidlek li sar senjur minna bladum. Ma naħsibx li hija xi ħaġa daqshekk mifruxa u tal-massa fis-soċjetà għalhekk naħseb mhumiex il-maġġoranza tan-nies li benefikaw minna, il-maġġoranza tan-nies anzi. Jien imbagħad ukoll kont naf nies pereżempju li jkollhom xogħol pjuttost naf normali, naf jkun infermiera u jkun naf accountant pereżempju. U kont naf min ġifieri jaqbad. Jixtri appartament jikrieħ bil-kirja li jissussidja li maħx il-loan liħor, dak il-loan. Mbagħad jerġa' jixtri u jerġa' jissussidja id-dejn. U jibqa' sejjerek, ġifieri naf min xtara xi erba' appartamenti. Għax kien għawda li inti ħad tixtri biex tinvesti mhux biex tgħix imma tixtri biex tagħmel liħ minnha. L-ekwivalenti tal-istock market Amerikan. Li hija laqgħa differenti minn sempliċement kellek post waqgħajtu bnejtu, di litteralment qed tidħol intrapriża li tixtri, ħad tikri u mbagħad mill-flus tinvestihom xi ħaġa oħra. Eħem, minn għamilek t-għol. Mux fxaġu għara, ġviri għinet investom. Dajem fil-propieta, ma dajem t-investijom. Għax biex naħamil ħabta fej jisu s-suq tal-kiri kien sploda. Sploda, għax kellek kabbir ekonomiku, għawi, dik waħda mill-affarijiet. Dik imma, għaxħat, aħna dajem dirridu juruna li s-suq ta' propieta li sejjer gas down, taf kif hija xi ħaġa li ġġib il-ġid. Mela tajjeb għandna suq tal-kiri, kulħadd irid jikri, proprjetara kemm iġġib flus minna. Li ma jurix kif dan is-suq qed ifaqqarna. Mela tiġiblu l-ġid imma l-ħafna nies mhux ġiġa faqqarhom. Lilhom iridu jieħdu loan sakemm ikunu anzjani, ġifieri, biex jaħsbu biex jippruvaw ikollhom ħajja indipendenti joħorġu jixtru appartament biċċa żgħira x'imkien. U għarix ħat seħnu investiment, għax dak mux investiment, jekk nixtri post fejet nejx fiħ, mux investiment, għax jett nejx fiħ, mux għan għamil liħ minnu sew, jembu dik jħarra u koll dik kif jelabu bil-klim li jisek, meta tixtri post dejjem seħulu investiment, mux investiment jekk inti għandek ideja li għamil liħ minnu, ma jekk jelat nejx fiħ, mux investiment. Inti tibqa tikollok mil-paga għal-sakem id-dum fil-xoħ, sakem id-dum taħdem, u tikollok parti sew. Tifieri ftaqru ħafna nies biha di u ftaqru mhux issa ftaqru in the long term. Għal
fuq meta ta' żmien twil. Du daw daw id-deċiżjonijiet li jittieħdu f'mument li mbagħad għandhom impatt fit-tul, naħseb bħalissa m'aħniex napprezzawhom. Naħseb anke qajr din is-sitwazzjoni ġifieri anke pereżempju l-idea li nużaw iċ-ċivil bħala xi xorta ta' ATM fejn jien għandik għandna ġobu inti tieni l-vot. Speċa dawn in-nies li qed indaħlu jaħdmu maċ-ċivil pereżempju. Naf li naqa digressjoni, ma ħajkolla long term effect, su għaxġa t-tempjegaxi għanna 20-30 sena. Eżat, issa jena li l-gvern ħaddem innis, mandi. Mandi x-problem. Xej kontra bi prinċipju, jena kik kol kil-gvern għet jespandi s-servizzi, għet jespandi dak li għet jgħamil, u għet ħaddem innis, għandu bżon niktar nis jgħatu s-servizzi, bżon niktar nis jgħamlu affarijiet, by all means, tajjeb, mandi x-il-problem jgħax jgħidu l-gvern kbir wis, għax jgħaddem wis nis, għalli jgħaddem l-ħafna nis, jgħaddem jgħaddem il-maġġoranza, mandi x-xjubija. Sekem, dan qed jirrifletti verament. Li l-gvern qed jespandi dak li huma s-servizzi, produzzjoni, bini ta' infrastruttura eżempju, affarijiet hekk. Imma jekk int sempliċement qed jintużaw ħafna drabi, mhux dejjem, imma ħafna drabi rajnija b'mod hemm oxxen u b'mod bla mistħija ovvju int sempliċement din hija mod kif inżommu relazzjonijiet klientelistiċi u kif inżommu l-poter allura, hemm bad dik tiġi. Jena, għastant inti nati, il-tort muwix innis li jaċċettaw il-ġob ta' għal-gvern, ġifiri, il-tort huwa tas-sistema li tagħmilhom dipendenti b'dan il-mod, għarret ħantik il-ġob ma' l-gvern, imma ħafna drabi daw in-nies li jiġri għax inti billi jkoll, ħani, x'li jiġri wkoll, għax issa, inti billi jkollok xogħol u tħossok li f'xogħolok mhux qed tagħmel xi ħaġa interessanti. Ma tħux gos laqas, ġifiri. Ġifiri, mhux bil-forsi s-sitwazzjoni għal-jom. Ija ideali. Imbagħad qed nitkellem dwar ċertu nies, ġifiri, li għandi s-simpatija magħhom kollox, ġifiri, xorta pagi pjuttost baxxi kollhom mhux naf jien u ħarrab jagħmlu xogħol li xorta ma joġobhom x'daqshekk. Imbagħad hemm kategorija ta' nies oħra li sabu postijiet ma' entitajiet tal-gvern u jitħallsu ġifiri l-mijiet ta' eluf. Daw kumma annimali ieħor, ġifieri dawk huma parti mix-xipkanzi li jitkellem dwarha. Mhux hekk. Ta' poter li qiegħed hemmhekk. U l-ewwel sħat, l-ispeċa aħna m'għandniex nkunu rrabjati għal dawn nies aċċettaw ix-xogħol u naqbel miegħek. U fil-fatt di tfakkarni biex imur lura tal-iżvilupp. Sejt il-Ministru kien, imma nismagħha minn nies varji fejn jgħidu spiex ta' isma da kulħadd kontra l-iżvilupp sakemm ikollu plot tiegħu. Imma dak mhux il-fucking punt, man. Kollu nisfnejn. Qed tgħid biex ta' li l-bniedem bħala individwu jekk qatt ieħu opportunità se joħodha. U ħafna drabi ħajġi jitnejjek mill-bqija tas-soċjetà iva. Imma inti xogħolok huwa li toħloq policies li r-rejba intrinsika fil-bniedem b'xi mod għandna timmitiga ftit. Mhux imbagħad biex inħossa. Li speċa jkunu qed jippruvaw jeżonoraw li jgħu minn fushom milli għamlu policy tajba biex. Ma din ifin kollu tgħidu jien anke li jien ġibi so jkollok post int. Ma tagħmlux flats, ħalli li naħseb li ma nagħmlux flats, imma qas kieku nagħmlu mhux il-punt, il-punt huwa s-sistema. Ekku, ekku. Jekk inti hemm sistema li sistematikament qed timbuttak biex tagħmel hekk in-nies qed tgħidilhom għamlu hekk ibnu kemm tifilħu. In-nies ma jiexux ġovakom, in-nies jirrispondu għal dak li jedin fih, ġifieri aħna l-individwi u l-għażliet li nagħmlu ma jafx wissem, aħna ngħixu f'sistema li għandna dal-mudell individwalista ħafna. Taf kif kollox huwa dwar l-individwu u l-għażliet li jagħmel. Fil-fatt, l-għażliet li nagħmlu huma influenzati mill-għażliet li għandna quddiemna eżempju u minn x'aħna mbuttati li nagħmlu. Jekk għandek kellek mudell ekonomiku li apposta qed jemmek qed jgħidlek ejja nibnu kemm nifilħu, ejja noħolqu kemm jista' jkun attività ekonomika at all costs. Anka jekk naħarqu l-ambjent, naħarqu drittijiet tal-ħaddiem, laqwa li l-attività ekonomika ħatikber u tikber, in-nies, ovvjament, dik it-tip ta' attitudni ħajbdew jieħdu wkoll. Hija attitudni neoliberali ħafna. Neoliberali hija għax u taffetu ħafna l-aspirazzjonijiet tagħna. Jifieri jiena dik li jinteressani ħafna jiena l-individualizmu
huwa hemm ideoloġija b'saħħitha u tinfluwenzana ħafna, imma li rridu naraw huwa kif l-individwu jiġi ffurmat. U l-individwu jiġi ffurmat mis-sistema b'mod li għadak li naħsbu li huma esperazzjonijiet tagħek bħala individwu huma esperazzjonijiet li ġew ġofina minħabba s-sistema li għaltinna isma dak li għandu jkollok aspirazzjoni lejh li tibni, li dejjem ikollok karriera aħjar u dejjem ġibu u taf kif mhuwiex bil-fors dawk issa mhux biss mhuwiex bil-fors dawk l-aspirazzjoni li jkollu individwu jiena naħseb huwa ħafna importanti li jkollok innaf il-ħbieb in-nies li tħossok sew magħhom ir-relazzjonijiet. Ovvjament il-flus importanti wkoll għax ma minnix qed inkun għaxejt ikun ngħid il-materjal mhux importanti għall ħares ma jkunx hemm. Nifiri, il-materjal, faċ li ħafna jgħidu, so kollu s-sar flus, ħafna drabi minn jgħi, da jkunu kol nis li għandhom ċertu ħajja komda. Taf kif? Ma mhux hekk qed ngħid, ovvjament li l-flus importanti li kollok affarijiet materjali biżej biex tista' tgħid sew, imma li nagħmluhom il-priorità tal-ħajja, li l-ħajja biss hija li nkejlu il-valur li għandna skont it-tip ta' kċina, skont it-tip ta' dar, skont it-tip ta' affarijiet materjali li oħra li dak isir il-kejl, jekk aħna għandniex valur jew le. Dik hija xi ħaġa li hija mbuttata mis-sistema. Eħe, u hemmhekk hija l-issju. U dik twassalhom bat ovvjament biex in-nies jgħidu jien ħa nagħmel minn kollox biex il-valur inkabru billi nibni, billi nagħmel affarijiet oħra ħa nakkumula kemm jista' jkun flus. Jiena naqbel ma dak kollu hija spiex ta' il-flus għandhom valur. U fis-sens il-kapitaliżmu hija ngħidu. Biex ma narax bħala xi ħaġa monokromatika jew m'għax tip wieħed tixtieq naqel mat jgħiduli. Aħjar. Mara, il-kapitalizmu m'għax bħala xi ħaġa monokromatika li ħaġa waħda spiex li hemm tip wieħed ta' kapitalizmu jien naħseb li pereżempju il-kapitalizmu neoliberali. Mbagħad forsi ir-rent-seeking li jitkellem dwaru Mark Camilleri. U kapitalizmu bruħ soċjali informat minn valuri soċjali, eċetera, eċetera, u maħweċ għal kollox differenti. Kapitalizmu ma naħseb kien hawn, eżempju jien naf jekk naraw pajjiżi bħall-Iżvezja, bħal Danimarka, Finlandija, ma pajjiżi kapitalisti imma li għandhom is-soċjali iktar fil-qalba u b'saħħtu. U fil-fatt huma probabbli għandhom kwalità tal-ħajja li huwa aħjar minn ħafna postijiet oħrajn. Il-kapitalizmu però ma naf kemm il dik il-ħaġa jħallija fit-tul, ġifieri, għax il-kapitalizmu fih innifsu joħloq da, joħloq dejjem nies li jakkumulaw iktar. Għax dak huwa, huwa mhux li inti hemm dejjem l-aspett predatorju fih, mhux il-biss li għandek xi ħaġa, imma li dik il-ħaġa kabbar ta' kemm tiflaħ u espandejt u espandejt. U da xi fisser, da jfisser li ċertu nies u ċertu gruppi dejjem ħajjieħdu saħħa iktar u l-influenza li jkollhom. U fil-fatt imbagħad ir-ruħ soċjali li jkun hemm ma nafx kemm iħalluha fit-tul. Għax jiġifieri hemm din fih innifsu inerentament kif jaħdem iwassal biex grupp żgħir ta' nies jakkumulaw ħafna, mhux flus biss imma influenza. Politika, eccetera, eccetera. I mean, l-esperiment, partikolarment daqxej fuq il-Finlandija spieċta, wieħed għat-teret jara spieċta fej sejmu da, pero f'dak il-kas, spieċta jiena nara li il-kompetizjoni u xew għall-status u xew għall-sempliċement ikolli jiena nidem li għandi ħafna aspirazzjonijiet personali, spieċta nifhem li dik hija xi ħaġa inerenti fil-bniedem, jiena twemmin tiegħi huwa li il-kapitalizmu għalija u s-soċjalizmu jien ma narhomx konfliġenti, anzi jien narhom li jistgħu jkunu simbiotiċi ħafna. Jiġri fejn il-kapitalizmu rajt jimbotta l-kompetizzjoni minnu toħroġ l-innovazzjoni, ċertu aspirazzjoni tal-individwi jaqdihom, eċetera, eċetera. Is-soċjalizmu jaħsess biex ma jkunx hemm li speċa biex isir il-profit, mhux jiġifieri ha naffeċ fuq il-ġib komuni. Hemm distinzjoni fundamentali ma bejnhom it-tnejn. Fis-soċjaliżmu hija dwar ix-xogħol. Sewa essenzjalment.
Il-soċjalizmu jemme. Sempliċement punt fuq għandek fuq li jatlewe li inerenti f'daw huwa li tendenza hi li fis-soċjetà mbagħad meta jkun hemm il-kapitaliżmu jkollok ħafna poter u seta u li huwa kontra d-demokrazija eventwalment. Kapitaliżmu huwa kontra d-demokrazija. Iventajna daqstant sistemi u inġinerija. Biex ma taħsibx li hemm ukoll għandu għandna il-kapaċità ukoll bħala speċi li dawk l-affarijiet inħarsu biex ma jsirux li speċi jkun hemm liġijiet kontra cartels, liġijiet kontra monopolju. Jiena wkoll ġifieri u naf li di forsi nisama ftit radikali, nappoġġa jew anzi nagħti l-wok biex nikkontempla limitu ta' kemm wieħed jista' jakkumula biex ta' Bezos men għandek kemm il-billions biex ma dik hija hoarding of wealth jgħidula li inti qed taħta fuq dawn in-nies angarajna. Biex hemm il-COVID eżempju qod minnhom waqt li kien żmien diffiċli għal ħafna daw l-istess nies dejjem akkumulaw iktar taf kif il-biljunari sew iktar biljunari fis-sentej li għaddew li kienu żmien ta' diżastru għal ħafna nies, imma daw in-nies dejjem akkumulaw iktar. Jiena li hija il-kapitalizmu huwa kontra id-demokrazija għax naħseb li le f'kwalunkwe limitu li jipprova jpoġġi ħajkisru. Għax huwa intrinsiku fih li takkumula. U iktar ma takkumula ma takkumulax bis-silflus, takkumula s-seta li għandek. U allura anke jekk ikun hemm limitu ma' żmien jitlaq ukoll. Imma il-differenza fundamentali li fis-soċjalizmu jemmen, soċjalizmu li nemmen fih jien, ħanejtek, għax mbagħad hemm soċjalizmi differenti wkoll, mhux is-soċjalizmu ta' ħafna jinaf partiti Ewropej li jsejħu lilhom innifisom soċjalisti, huwa soċjalizmu iktar li minn fej beda ħanejtek soċjalizmu li x-xogħol, il-punt huwa x-xogħol, li x-xogħol fis-soċjetà huwa xi ħaġa essenzjali. Is-soċjetà tirriproduċi ruha. Toħloq li ħataqdi l-bżonnijiet li għandha biss permezz tax-xogħol. Mela x-xogħol ma joħolqux xi ħadd, x-xogħol jinħoloq min-natura intrinsika tas-soċjetà. Sew? Issa l-punt huwa min jikkontrolla x-xogħol. Issa f'sistema kapitalista x-xogħol mhuwiex ikkontrollat mill-ħaddiem, imma huwa kkontrollat minn xi ħadd ieħor. Li qed jagħmel lieħ mix-xogħol li qed jagħmel il-ħaddiem. Mentri fis-soċjaliżmu li qed nemmen fih li nemmen fih jien li huwa. Is-soċjaliżmu ħanejtek għax imbagħad hemm differenti għax imbagħad il-kwistjoni ta' kif ħajġi organizzat ix-xogħol fix-xalluk hemm dibattiti gwar bara, imma l-prinċipju fundamentali huwa li l-ġid fis-soċjetà jinħoloq mill-ħaddiem. Sewwa. Sew, dak huwa. U li allura l-kontroll fuq dak il-ġid għandu jkun mill-ħaddiem. Però mhux unikament il-ħaddiem. Mhux bil-fors unikament il-ħaddiem, imma fil-biċċa l-kbira jkun il-ħaddiem. Fis-sens. Mela, ġri inti kif qed timmaġna mbagħad li l-ekonomija titħaddem biex ta' hemm profitti m'hemmx profitti, l-profitti jieħduhom il-ħaddiema. Jista' jkollha hemmhekk hemmhekk fejn wieħed jista' mbagħad jiddiskuti l-modelli differenti ta' kif jiġi organizzat ix-xogħol. Għax hemm mudell, ġieri fix-xellu, fis-soċjaliżmu wieħed jista' jitkellem dwar modelli differenti kif jiġi organizzat ix-xogħol waħda minnhom hija eżatt li inti hemm il-ħaddiema. Ġerarkija pereżempju fiha l-affari. Ġerarkija x'tip imma ġerarkija ekonomika jew ġerarkija ta' min għandu autorità eżempju minn m'għandu. Modell jista' jkollok wieħed ta' fost ħafna ġifieri tieħodniex bis-serja taż-żejja għax dan huwa wieħed fost ħafna. Eżempju li jkun hemm self management mill-ħaddiema. Ġifieri li jkollok min qed imexxi f'post tax-xogħol, imma min qed imexxi jkun elett mill-ħaddiema. Sew, inti xorta fir-relazzjonijiet ta' kuljum ħajkollok xi ħadd li jagħti ordni, xi ħadd li jsegwi ordni, xi ħadd li għala l-affarijiet b'mod strateġiku ta' kif għandhom jimxu l-affarijiet, kif il-produzzjoni ħadd mur għall-aħjar, xorta għandek nies u ġerarkija f'dak is-sens jista' jkollok ukoll. Imma huma fl-aħħar mill-aħħar ikkontrollati u eletti mpoġġin hemm mill-ħaddiema. Tbeżżani ħafna. Għaliex, xi beżżek?
Għax billi jena nkun kapaċi il-daw il-nies nipperswadihom li smaħna qed jien manager bro, jiena nħossibek tagħtu, relax, tipo il-kapaċi. Imma x'in tarraħ mill-perspettiva tas-sistema bħalissa. Mentri tinsiex li daw għandhom interess li huwa shared mbagħad, ġifieri jien għandi kull interess li diki aħna bħalissa ħafna minna alienati mis-sistema morru nagħmlu xogħol fil-biċċa l-kbira tagħna. Morru nagħmlu xogħol li lilna ma jtina xejn. Jew it ftit. Forsi s-sodisfazzjon x'kultant, ma xogħol mhux kienx qed nagħmluh għalina, ħafna drabi ħoż qed nagħmluh għal ħadd ieħor. Allura aħna alienati minna s-sistema, aħna imbedin minna, sempliċement nafu li qed naħdmu għal ħadd ieħor. U dieta minn ngħidu wkoll qed nagħmlu daqshekk sigħat f'ħajjitna li qed nagħmlu attività li aħna alienati minna, li aħna ma ħossix li qed nagħmluh għalina, ma li qed nagħmluh għal ħadd ieħor. Julien kiteb sakemm ma tkunx taħdem mal-podcast. Le, ma veru, model, ġifieri mhux nafli li mis sempliċi daqs kemm qed ngħid, qed nipprova hawnhekk l-affarijiet, ovvjament. Ġifieri qed qed imbagħad il-ħaddiem ukoll f'din is-simulazzjoni jieħu wkoll parti mill-profitti. Jieħu parti mill-profitti u jiddependi kollok soċjetà wkoll li potenzjalment hija organizzata b'mod differenti. Ġifieri m'inti semmi taffej bħal kompetizzjoni, eżempju, ma jfisix li ma jkunx hemm. Ma jfisix li ma jkunx hemm, ma jfisix li elementi kompetittivi ma jkunux hemm ukoll, imma ma jkunux il-ħaġa li tmexxi kollox. Kompetizzjoni għal liħ kif ħafna drabi dak, fisser li inti mhux qed tara l-ġid ta' kulħadd, mhux qed tara x'irridu nagħmlu aħna s-soċjetà, x'inhu huwa l-importanti li nkunu flimkien, il-ħbiberi, l-attivitajiet li nagħmlu, eżempju waħda mill-affarijiet li dak hija kif minkejja l-ġid li jinħoloq bis-sistema preżenti, minkejja l-ġid bla preċedent li jinħoloq. Huwa kbir ġifieri taf kif l-ammont ta' affarijiet li produzzjoni tagħhom, minkejja da kollu, aħna xorta ħajjitna kompletament ħafna drabi fil-maġġoranza tal-ħin qegħdin sempliċiment ikonna mmorru nagħmlu xogħol għal ħadd ieħor. U kemm jibqa' l-opportunità li nagħmlu affarijiet kreattivi, eżempju, li nagħmlu attivitajiet oħra, li nagħmluhom għax nieħdu gost. Mela, għaliex il-guiding factor dak li qed jigwida għandu jkun dejjem il-lieħ u kemm l-akkumulu tal-lieħ u mhux tal-kwalità tal-ħajja. Eżempju, kwalità tal-ħajja sa mhux nitkellem biss f'sens ta' liħ ukoll kwalità ta' ħajja fis-sens ta' jekk jiena niggradwa ma mhux kulħadd eżempju. Imma inti meta tiggradwa mhux qed tagħmilha biss għall-lieħ. Mhijiex diskussjoni ta' qliħ, dak huwa inkam li għandek bżonn, dak qas huwa qliħ, huwa dħul. Sew? Huwa dħul f'dak il-każ, ġifieri qliħ huwa profitt. Minn intrapriża. Eżatt, eżatt. Mentri jekk għandek tagħmel xogħol u għandek paga. Li huma l-maġġoranza tan-nies f'dik is-sitwazzjoni, ovvjament pagi differenti. Kif għedna, il-punt mhux li ma l-flus mhux importanti, il-materjal mhux importanti, anzi s-soċjaliżmu propju dik il-mistoqsija jagħmel b'liema mod nistgħu noħolqu il-ġid għal kulħadd materjal, ġifieri affarijiet oġġetti biżejjed għal kulħadd biex ngħixu sew u ngħixu aħjar u ntejbu x'jenza, l-innovazzjoni, t-teknoloġija, imma daw kollha qed nagħmluhom fil-qafas mhux ta' jiena qed nipprova nagħmel hekk għal qliħ, imma jiena qed nipprova nagħmel hekk biex intejjeb is-sitwazzjoni ta' kulħadd l-avvanz. Dan huwa biex ta' suġġett li interessani ħafna. Jiena l-xorta jien nemmen li fil-kapitaliżmu. Ankax nemmen li l-kapitalizmu jista' jsir f'parametri ta' valuri, ma naħsibx li pereżempju jiena biex nagħmel il-lieħ bil-fors irid nisfrutta l-ħaddiema jew nkisser l-ambjent jew aħna ġieli kellna sponsors fuq dan il-podcast li ma jtrattawx il-ħaddiema sew u neħenihom. Ġifieri hemm. Ma tix tara każijiet individwali ma. Le, naf, imma is-sistema għal dak qed wassal aħna l-każ individwali klima jekk naraw da. Nispjega lek għax naħseb il-ftehm ħażin. Mhux qed ngħid għax kulħadd ħajkollu speċjalistess prinċipji tiegħi. Le, qed ngħid li lih xorta jista' jsir minkejja li inti tissetja daw il-parametri. Sewa, allura, speċjal forsi nies li jagħmlu kapitaliżmu speċjal ta' bruħ soċjali.
nistaw jitusaw bħala case studies, bħala evidence li il-kapitalizmu meta ikunem policy jimżewġa miegħu li mhux talli għandna mhux qed tinnegozja naħta l-istat imma qed tiffaċċji li ta' aktar sfreġu. Jiena naħseb li jista' jgħin biex l-aspirazzjoni tal-individu. Biex jiena nemmen soċjetà fejn min għandu aspirazzjonijiet individuali, min għandu aspirazzjonijiet ta' soċjetà, min għandu it-tnejn, u naħseb l-aqwa soċjetà hija waħda li taqdihom kollha. Fil-fatt il-punt mhux li ma jkollokx aspirazzjonijiet individuali, ovvjament li qed nitkellem dwar individualizmu ma jfissirx li l-individwu ma jeżistix, m'għandux jeżisti u għandu jeżisti biss il-kollettiv u xejn iktar ta' kif jisparixxi individwu f'massa ta' jiżmu wiex dak. Ovvjament li l-aspirazzjonijiet individwali ikunu hemm ukoll u għandhom ikunu hemm u dejjem kienu hemm fis-soċjetajiet u fil-kulturi differenti, ġifieri. Il-punt huwa il-punt mhuwiex però dak, il-punt huwa x'in hija s-sistema, x'din hija il-punt anke jista' jkollok fil-kapitaliżmu. Situazzjonijiet fej wieħed jagħmel negozju b'mod etiku, fej joqgħod attent għall-ambjent. Sewwa jista' jkollok daw is-sitwazzjonijiet speċifiċi, imma s-sistema kapitalista fija innifisha mhux dawk jekk mhumiex is-sistema, dawk huma eċċezzjonijiet fis-sistema. Is-sistema fija innifisha li qed wassal għalih preżentament għax daħna rawh mir-riżultati. Huwa erda ambientali fuq skala tibdil fil-klima, sa mhux nitkellem, mhux qed nitkellem dwar Malta, dwar is-sistema li taħdem globali. Hemm twessih ta' inugwaljanzi. Ġifieri ħafna disperazzjoni, l-ammont ta' disperazzjoni li hawn madwar id-dinja mħabba din is-sistema, faqar, gwerer, ġlied tar-riżorsi, huwa kbir. Ġifieri ċarament is-sistema għal dan itwassal. Imma l-imsistema. U ma nistax nara kif tista' twassal xi ħaġa differenti sekemm sekemm il-ħaġa hija li nwasslu għal sekemm il-dik hija tellieqa għal qlieħ u li min jakkumula l-iktar ħajkollu s-seta, għax dik hija. Aħna qed nagħtu s-seta il-min sempliċiment akkumula l-iktar. Storikament hemm xi jew forsi anke preżentament, hemm xi sistema li tista' tipponta li għajta dik is-sistema hija xorta ta' sistema li ġiet prattikata li sopravvixxiet medda ta' snin u weħe kienet sistema tajba fej l-individwu fjorixxa, il-kollettiv fjorixxa, mingħajr ma sar sfreġu ambientali, eċetera, eċetera. Diffiċli tgħid, għar-raġuni li s-sistema li għandna bħalissa għandha eruq fondi ħafna, sekli twal. U hija sistema li iddominat il-bqija, ġifieri ma ħalliex sistemi oħra jeżistu. Kellek is-soċjaliżmu tal-Unjoni Sovjetika li kien probably sistema li kien naqa' differenti, ma damx fuq medda ta' snin twil, kellu ħafna kontradizzjonijiet interni u issues li għamu. Ġifieri naħseb diffiċli għax meta inti għandek din is-sistema li jadaqsek b'saħħitha li iddominata għal sekli twal, ma tantx ħallit affarijiet oħra jimbtu. Forsi l-eżempji li nistgħu nħarsu lejhom ħanejtek huma iktar soċjetajiet u kulturi żgħar li jeżistew f'partijiet differenti fid-dinja li kellhom sistemi iktar li l-huma iktar kollaborattivi, kollettivi, li ma kienx hemm taf kif ma kinux iggwidati mill-lieħ. Dawk eżistew, jekk qed ifittex jara li jeżistew, ma jfiex li kienu perfetti. U anzi jeżistew f'kuntest fejn ma kienx hemm il-ġid li hawn bħalissa, ġifieri llum nistgħu nkunu ħafna aħjar għax il-mezzi ta' produzzjoni, teknoloġija u x-xjenza edhem u tejna u tajjeb, imma minflok għandha tkun hemm biex isservi il-qlieħ tal-ftit għandha tkun hemm biex isservi l-kulħadd u ntejbu l-kundizzjoni ta' kulħadd. Jien naħseb li s-soċjaliżmu fil-fatt naħseb fuq skala eżgħar huwa ħafna iktar faċli li tinnegozjax. Għax
inti trid speċjali jkollok patt soċjali b'saħħtu ħafna fis-soċjaliżmu, inti kulħadd irid jifhem li u l-istat huma l-istess ħaġa, li meta inti qed tikkontribwixxi l-istat qed tikkontribwixxi lura lilek innifsek. U speċjal sa ma huwa kunċett pjuttost astratt biex wieħed jifhmu. Aktar minn hekk kien hemm ukoll esperimenti ta' soċjaliżmu fl-Amerika tisfel, kien hemm esperiment ta' soċjaliżmu ċina, biex hemm uħud minnhom daw u tinsaqsik żewġ mistoqsijiet f'daqqa nistja, għax biex ta' għena qblu fuq l-ewwel waħda bro, fuq iċ-ċokon u x ismu, skużani. Aw tiela d-deni minn ma nafx il-Madonna għandi jiġifieri. Ġip lager bro forsi nġif tiegħi. Tidbirra minn. Le. Li naħseb li, per eżempju, kif inqisa jien bil-mod rudimentali ħafna tiegħi. Jien mal-familja tiegħi jien ovvjament komunist. Sewa, li huwa tiegħi huwa tat-tfal, tal-mara, speċjali li huwa tiegħi. U iktar ma jikbru dawk iċriki forsi anke ma ħbib tiegħi xinqa komunist, għax bħalma taf inti taf l-ommi, taf kif trabbit. U però mbagħad isu iktar ma jmur iktar. Inkun apprensif forsi li speċi ta' inkun daqshekk ġeneru su miftuħ, eċetera, eċetera. Ċirku ta' nies li jkunu qribek u nies li huma inqas qribek diha fin-natura umana. Allura għalhekk naħseb li s-soċjaliżmu speċi ta' ħassib ħafna anke d-dar tagħna ta' Majsi, ħassib ħafna evidenza ta' esperimenti jew jien naf soċjetajiet li setgħu jiffunzjonaw għax kienu żgħar, meta mbagħad tiġi biex dik tagħmel scaling tagħha, naħseb ħadd tkun ħafna iktar. U hemm ir-riski fiha, mbagħad il-poter fin-nofs jidħol jista' jkollok nies li jakkumulaw ukoll ġifieri f'dak is-sitwazzjoni jisseta'. Is-seta' politika xi mbagħad aħna dik l-istat f'idejk inti. Riskju kbir ħafna l-burokrazija. Ġifieri inti hew dik hija waħda fis-soċjetajiet li pruvaw is-soċjaliżmu fuq livell ta' stat, il-burokrazija kienet waħda mill-affarijiet spiċċat qatlet is-soċjaliżmu toħloq din il-burokrazija qawwija l-aspett amministrattiv li ovvjament ħajkun b'saħħtu, imma li tinħoloqlok dil-dassaf ta' nies fil-burokrazija. Iktar mill-li oligarkija huma nies li għandhom ikollhom is-seta li eżatt jispiċċaw aqwa minn ħadd ieħor u li mhuwiex is-soċjaliżmu fl-aħħar mill-aħħar, ma hemm dak ir-riskju. Fil-fatt jiena ma narax is-soċjaliżmu biss bħala stat, laqas huwa biss is-soċjaliżmu mhuwiex idea morali ta' altruiżmu. Mhuwiex dak is-soċjaliżmu. Ovvjament altruiżmu huwa importanti, ma jista' jeżisti f'sistemi differenti. Mhuwiex il-punt mhuwiex li jiena b'daqgħa waħda nsir inħobb il-lajri u altruist ma' kulħadd. Il-punt huwa ta' organizzazzjoni kif is-soċjetà tiġi organizzata b'mod. U x-xogħol ikun organizzat b'mod li l-ġid l-ġid u l-poter jinqasam kemm jista' jkun ugwalment. Imma mhijiex kwestjoni għax jiena għandi xi ħaġa f'daqqa waħda samta ma' ħadd ieħor u tajta l-ħadd ieħor mhuwiex dak, hija kif organikament bħala struttura fiha nifisha l-ġid li qed joħroġ mill-ekonomija u l-iżviluppi teknoloġiċi u xjentifi li jisiru, għandi eżempju ir-robots eżempju. Bħalissa ir-robots qed ħafna żvilupp fejn jidħol ir-robots. Sew, ġifieri il-fabbriki qed jaħdmu iktar bir-robots u di xi ħaġa pożittiva suppost għax ifisser li aħna rridu nagħmlu inqas xogħol għax hemm ir-robots qed jagħmluh. Fil-kapitaliżmu ir-robots huma ħaġa ħażina ma jispiċċaw in-nies jitilfu x-xogħol minn flok għax dak l-iżvilupp teknoloġiku li qed joħloq produzzjoni li qed jagħmel ix-xogħol, dak li qed joħroġ minnu minn flok qed jinqasam bejnietna qed immur sempliċiment biex xi ħadd jagħmel iktar qlieħ u xejn iktar. Mentri kieku fis-soċjaliżmu r-robots ikunu hemm ukoll u tajjeb anzi niżviluppawhom ir-robots għaliex għax ix-xogħol li ħajkunu qed jagħmlu r-robots ħajtina iktar ħin li jenna nagħmlu affarijiet oħra. Mhux sempliċiment ħanitlef xogħli. Għax ħad li xogħol ir-robot. Le, nara, imma jien għandi l-istess biżali speċjali dej tal-janti li fil-każ li l-istat jakkumula wisq
Il-lele, dik hija riskju kbir. Ma dik naħseb tista tiġi indirizzata b'mod organizzattiv, ġifieri. Ma naħsibx li hija inevitabbli, riskju li wieħed irid iżomm f'moħħu huwa riskju veru, imma b'mod organizzattiv, jekk inti anke għandek demokrazija minn fid-demokrazija, ġifieri għalija d-demokrazija li tigwi. Jekk għandek bid-demokrazija fuq il-postijiet tax-xogħol, pereżempju, diġà inti hemmhekk frixt iktar is-seta u ma tikkonċentraħiex ċentru li jispiċċu mbagħad jiddomina fuq ħadd ieħor. Naħseb jiena wenti għandna l-istess fiduċja speċi fl-ideoloġiji differenti tagħna li permezz tar-regolament dak li aħna jbeżżana li jista' jiġri fiż-żewġ kuntesti nistgħu b'xi mod nimmitigawh. Biex jiena nemmen li isma' jekk inti tagħmel liġijiet tajbin kontra l-kartells, monopoli, akkumulazzjoni żejjed, sfruttament tal-ħaddiem, eċetera, eċetera, naħseb li jekk inti ġenwinament ikollok ruħ soċjali, anke għax fil-kuntest kapitalist dik tagħmel ħafna sens. Jiġri li inti jkollok li inti ma toqtolx il-wiża li tbit il-bajda debija, li inti tagħmel kapitalizmu sostenibbli. Li jinti għanna il-ħaddima ma jobodukx. Ma naħseb hemm kontradizzjoni interna li ma tħallikx tagħmilha, għax inti trid inti kif jaħdem, tissopravivi biss anke fin-negozju l-kbar qed ngħidu, jekk tieħu ta' ħadd ieħor, jekk tiekol lill-oħrajn. Dak huwa l-qofol li inti tinvesti. Tinvesti u tikber. Mimma jikbirx imut. Dak huwa l-prinċipju fundamentali. U biex tagħmel hekk. Ħadd isfrutta. Biex tagħmel hekk, ħadd tiekol ir-riżorsi. U iktar m'għamilt hekk, inti ħadd tisseta, ħadd influenza. Il-politika. Ġifieri jekk naraw fid-dinja taf kif Malta ovvjament huwa ċkejkna ħafna forsi biex nirnexxinna nifhmuha minn Malta. Ma jekk tara r-relazzjonijiet kapitalistiċi madwar id-dinja, l-sfreġju li għamlu, n-nies, il-ġenoċidji, l-skjavitu li kienet marbuta ħafna magħha, ġifieri daw kellhom bżonn labor force. Kellhom bżonn labor force, x'għamlu? Batlu kontinent sħiħ biex joħolqu labor force. Bħall-Afrika. Mhux fl-Ewropa stess in-nies qed nitkellmu mijiet ta' snin ilu, ma kif beda jiżviluppa. Kif beda jiżviluppa, in-nies ġew imkeċċijin mill-artijiet li kienu jikkaċċjaw fihom, li kienu jużaw biex irabbu fihom, għaliex ġew imkeċċijin biex ikollhom imorru biex ikunu jistgħu jiġu sfruttati bħala labor force. Ġifieri l-istorja hija dik li inti nħolqot ħerba li kienet fuq skala enormi u li għadha għaddejja ġifieri. Naħseb li qed tipponta lejh. Inti, speċjali l-konversazzjoni tipponta lejh huwa pattern fil-verità. Li kemm bil ovvjament bizmin feudali u dak li preċedih monarkija. U kemm bis-soċjaliżmu kif prattikajni ħsissa, u kemm bil-kapitaliżmu kif prattikajni ħsissa, li jiġri dejjem bizmin f'soċjetà il-seta l-qawwa, il-rizorsi, il-kapital, dejjem b'xi mod isibu ruhom f'quċċata żgħira ta' kontrat quċċata żgħira ta' nies li hum mbagħad jamministraw spiex ta' l-impożizzjonijiet tagħhom fuq il-pjeta tas-soċjetà. Għax biex ta' daw l-affarijiet li qed tagħti pereżempju tal-iskjavitu, biex anke fiż-żmien l-Eġizzjani daw ġew ma kienx il-kapitaliżmu. Mhux fuq l-istess livell, mhux fuq l-istess livell. Le għax inħoloq bżonn differenti. Kapitaliżmu kif beda jiżviluppa kellu bżonn riżorsi, materja prima ġifieri metalli x'naf jien. U dak li ngħidula forza tax-xogħol, il-labor force. Nies li jaħdmu, għax nies ma kienux in-nies kienu jaħdmu f'sistema oħra, kienu jaħdmu għalli ma kienux fil-sens li jmorru f'postu kollok il-paga sew fil-biċċa kbira tagħhom. U l-kapitaliżmu qal kif ħanġibhom dawn l-affarijiet? Kien hemm dik riet kickstart ikollu biex jista' jibda. U beda billi kellek skjavitu sadak iż-żmien, mela ma kellekx, kellek nies li tkeċċew minnhartom sadak iż-żmien, imma mhux fuq dak il-livell. Dak il-livell, dak il-livell sistematiku, mhux ta' sempliċement grupp li jiskjavizza jew jieħu skjavu minn grupp ieħor, daw letteralment marru battlu kontinenti sħaħħafru qata u ġabu ġifieri materjal enormi li biddel id-dinja, biddel wiċċ id-dinja. Parti minn dik il-kontinjum li kont qed talludi għalih l-ewwel isu
once li taċċetta li inti tista tjassar għar bniedem, bat minn bniedem jisiru 10, minn 10 jisiru 100. Il-poter kif kien jiffunzjona, ma qabel ma kienx qed jiffunzjona sew għalhekk sistema sew, ġifieri xorta ma kienx ugwali. Mhux hekk għax feudaliżmu taf kif xorta kienet dak. Imma f'daqqa waħda l-poter beda jixxiftja, beda jinqalb minn sistema iktar marbuta ma' eli u nobli u s-sidien. Feudali għal nies li kienu kapitalisti. Ma sifx ftit. Faraġ, mux faraġ il-kelma. Ma tiskużax ftit il-kapitalizmu meta tqis li speċa fi żmien feudali jekk inti twelit tifel ta' gabellot fakit. Dak għalla omrok tixbor patata bro għalla tiknas il-ħara tal-bar. Fidek. Fil-waqt li naf għalla ċalli. Issa kellek sistema fejn tista' tiċċaqla. Eżatt. Il-kapitalizmu kellu bżonn tal-kartun u il-nazzjonalizmu. Il-nazjonalizmu ħareġ minn hekk, by the way, il-nazjonalizmu ma kienx dejjem li aħna naħsbu fit-termini tan-nazzjon, il-nazjonalizmu nħoloq biex joħloq framework qafas differenti kif din is-sistema ekonomika l-ġdida tista' tiffunzjona. Kellek bżonn relazzjonijiet li hum iktar flessibbli, mentri qabel ir-relazzjoni kienu ma min qed jaħdem l-art u s-sit u hija fissa u artiġjan xi ħadd li qed jaħdem fil-belt imma again bir-wol fiss. U ma kellekx in-nazzjon, l-idea tan-nazzjon ma kienx hemm hekk. Kapitaliżmu kif beda jsir iktar is-sistema li hija dominanti, f'daqqa waħda kellek bżonn qafas politiku differenti. U minn hemmhekk inħolqot l-idea tan-nazzjon u ta' l-istat. L-istat fin-nazzjon, fejaħna jisna kollha ugwali taħt l-istat. Bħal prinċipju, u allura nistgħu niċċaqalqu, nistgħu morru naħdmu x'imkien, ma rridux nibqgħu fir-rwol tagħna naħdmu l-art. U l-istat nazzjon kien jimmedja daw ir-relazzjonijiet. In-nazzjonaliżmu minn hemm beda f'dak il-perjodu ġifieri beda u mbagħad ħalqgħuha tiegħu. Bid-difetti kollha tiegħu spiegħ. Dik veru eħe, dik tat opportunità il-ċertu nies ukoll. Fil-fatt, il-soċjaliżmu dal-proċess ma jiċħdux. Ma jiex li dakin proċess kompletament ħażin li għandna nerġaw immorru lura l xi ħaġa li kien hemm qabel. Imma kif dan il-proċess, fl-aħħar mill-aħħar, xorta ma wassalx għat-titjib veru li hemm bżonn, il-faqar, l-inugwaljanzi, is-sigħat ta' xogħol li nagħmlu, kif inħossuna fil-ħajja, ġifieri hemm għandu ħafna preferenza. Allura avvantiv dak fis-sens ma nistax nikkompara. Jo, li kħu kolli nikkumpara f'moħħi l-ħajja ta' xaħat li kien jennaf mux jemjassar, ba' forsi kollu sidin feudali ħa. Kun gabillot sidin feudali, da' għana jistemmaħ minn filodu safra xieġ, bor il-patata. Mux neċessarja men saru mill-ewel, ħafna drabi l-avvanzi saru bil-sidin tal-ħaddiem. Ma' jek kontrasta il-ħaddiem medju malti ta' bħalissa insomma għandna minn bil-kostruzzjoni għandek. Le, ma ovvjament. Dik ma' ungrej, hemm disparità hemmhekk. Imma hemm xi ħaġa oħra marbuta ma' ħalewel net ma seħħitx kullum kien fid-dinja u l-affarijiet huma marbuta ma' xulxi. Ġifieri ħafna mir-rikkezzi li għandna aħna li għandu l-kontinent Ewropew huma grazzi għal sangisugi li konna ta' affarijiet li ħadna minn kontinenti oħra u li llum in-nies mhumiex f'sitwazzjoni problemi f'sitwazzjoni għar mis-sitwazzjoni li qed imutu bil-ġuħ. Ġifieri il-ġid li għandna mhux xi ħaġa li ġejja mhux bħala Maltin tax aħna din f'sistema ġifieri Ewropea. Mhux daqs kolon mhux daqs koloni oħra forsi għax aħna ma kellniex riżorsi xiex aħna ma kellniex ruħna mill-Kongo. Le ma konniex. Imma illum fis-sistema ekonomika iva nagħmluha mela li għax illum qegħdin f'sistema ekonomika fejn hemm flow tar-riżorsi. Li huwa ugwali, waħna din fil-parti li tibbenifika minn dik il-flow, mhux fil-parti li qed jieħdula mir-riżorsi. Tifhem ġifieri jeħellum aħna mhux għax tort mhux kusna taħtija tagħdi, imma oġġettiva fi struttura hekki. Fil-bilanċ. Ġifieri issa ħafna mill-avvanzi li saru, meta saru, ħafna meta kellek fis-1700s ir-rivoluzzjoni industrijali u hekk ħafna nies kienu anke spiċċaw arm milli kienu qabel taf kif il-faqar.
il-disperazzjoni li kienem fl-ibliet, għax ħafna nies issa kienu bdew imorru għall-ibliet f'din is-sistema l-ġdida, kienet mizera, kienu aħjar kif kienu qabel, ġifieri. L-affarijiet bdew jitjiebu li d-dinamika li ħolqod di, u hemmhekk fejn jidħol is-soċjaliżmu, fl-1800s, beda jinħolo iktar kuxjenza tal-ħaddiema. Għal-fdaqqa waħda daw il-ħaddiema minn postijiet differenti li bdew sibu li l-om innifisom jaħdmu ġol-ġol belt, il-fabrika. Beda jinħol u iktar relazzjonijiet ta' solidarjetà bejnietom u da' wassal biex fl-18 u fil-1900s jinħol u daw umba specialment wara it-tini gwerra u koll, jinħol u daw il-movmenti tal-ħaddiema li sfurzaw, ma kienix ħaġa volontarja, li letteralment sfurzaw bis-saħħa li kellhom bħala dak organizzati li jiddaħħal element ta' ruħ soċjali fis-sistema. F'ċertu postijiet, imma dawn il-kisbiet dejjem huma medda, ġifieri qatt huma kisbiet li kienu assoluti. Illum ħalla naraw ħafna minn dak li kisbu l-ħaddiema fit-tletinijiet. U 40-jiet, mux fit-tletinijiet, għax kienet għaddeja l-gwerra, dak iżmin ma tantx inkisbu affarijiet, imma dak li wara it-tieni gwerra, illum huma medda, mit-tmeninijiet lem, ħafna anke drittijiet fuq ix-xogħol, u hekk, illum huma medda. Illum l-ideoloġija. Illum il-prekarjat, per eżempju, prekarjat qabel, mhux qed nitkellem dwar Malta biss, sa nagħmilha ċari, fidiet nitkellem l-iktar fuq livell Ewropew li Malta hija parti minnu. Qabel inti kellek indaħal wara l-40-jiet ideja ta' responsabilità minn ħaddem li l-ħaddiem. Li inti trid toffri kuntratt ta' xogħol twil għandek ċertu obbligi illum hemm prekarjat, il-prekarjat assolut dejjem qed jidħol iktar li inti tmur għax-xogħol minn ġimgħa l-ġimgħa, minn xahar għal xahar. U mandek ebda stabilta ta' xej għal-ħajtek. U minn ħadmek jisum għandu ebda obligu lejk for għadba affarijiet żgħar bħal lif, passik lif, imma l-obligi li kienu nkisbu u drittijiet li kienu nkisbu illum huma medda ħafna x'anke s-sistema ekonomika nbidlet, ġifieri nbidlet b'mod li llum hemm atomizzazzjoni ħafna iktar b'saħħitha, llum m'aħġ hemm il-postijiet il-kbar fejn in-nies jaħdmu nħolqu kien hemm il-union saru iktar dgħajfa essenzjalment. Illum tant il-mod kif jiġu prodotti l-affarijiet inqasam ħafna partijiet żgħar madwar id-dinja kollha, li dawk li qabel li kienu din l-ispinta kbira biex jinġibu daw biex jinkisbu daw id-drittijiet li ħafna minnhom kienu l-unions, spiċċaw iktar dgħajfa u għalhekk spiċċaw iktar allura spiċċaw medda l-kisbiet li kien hemm. Untilfu f'kull ċertu każijiet. Mela, għasna fi kus inkompli fuq din il-vena. Mela, le, għansa se mistoqsijana iktar u jisa ħorzi. Allura, il-flus għalik, x'inhu huma? Il-flus, fl-aħħar mill-aħħar, huma xejn fis-sens li huma mod kif aħna norganizzaw ukoll ix-xogħol u s-sistema, jiġifieri mod kif isir l-iskambju ta' affarijiet. Issa l-flus u hawnhekk ma nafx inwieġbek għax din hemm naf mit-teorija ekonomika ġifieri ta' minn fejn jiġi l-valur tal-flus. U hemmhekk literalment ma nafx dwarha, ġieli pruvajt, ġifieri nagħmel diskussjoni, ma dejjem sibta diffiċli ħafna nifhem minn fejn jiġi l-valur tal-flus. U ovvjament il-lum fis-sistema li nħolqot li kont qed nitkellem dwarha wkoll, il-valur tal-flus sar ħafna iktar fluidu, ġifieri ħafna drabi huwa jinħoloq minn forzi globali m'hemmx regolamentazzjoni tagħhom u allura għandek fluctuations anke li huma kbar. Għandna episodju ħireġ fuq hekk kellna wieħed Joe Anthony se jkun jomu, karattru Joe Anthony De Bono. Le, ma nax. Insomma, iddu spiegħalna spiex ta' l-oriġni tal-flus, kif morna, biex ta' l-idea, kemmi antika, per eżempju, l-idea ta' non-fungible tokens, u spiex ta' għalfejn tiġri l-inflazzjoni, spiex ta' pjuttost episodju kumpless ħafna. Fil-fatt mhux għasħa nipprova nirrepeti mqar sentenza. Le, hija kumplessa, xiena kif ġieli pruvajt niddiskutiha u. Ma nis li jifmu fija u dejjem sibta naħseb li fimta mbagħad nindunar ma fimtix. Nifhem f'dak il-punt ma mbagħad jekk ħa neġi biex leqta' jiesa kuspieċna. Ġifieri
il-flus għalik huma. Le, ma fuq livell pratiku, eżatt, fuq livell pratiku l-flus huma xi ħaġa li suppost twassal għal xi ħaġa oħra li m'għandhomx valur fih innifsu, il-valur tagħhom huma x'etitun il-flus. Jiena issa di fuq livell mhux ideoloġiku qed ngħidha. Na daw in-nies, anka di l-korruzzjoni li kien hemm, daw in-nies kienu multimiljonari, sew Jorgen Fenek, per eżempju, ma kellux bżonn il-flus da. Seta' jagħmel kollox. Kollox hemm xi ħaġa li ma setax jagħmel, naħseb għax kellu nuqqas ta' flus, nitkellem hekk xtrid jott tal-lussu enormi, seta' jixtrih sew. X'inhi jgħidik li twassal għall-bniedem li x'imma xorta għandek taf kif? Il-kilba għal-iktar, anka meta lħaqt livell ta' flus li tista' tagħmel kull ma trid bihom. U xorta tibqa' taf kif tirriskja u tikkorrompi u toqtol. Għalfejn taħseb, diex x'inhi l-analiżi? Le, għax is-seta' iktar importanti mill-flus l-aħħar mill-aħħar. Taf kif di fil-fatt naħseb iktar jiena naħseb li bħala il-bżonn tal-bniedem is-seta'. Il-poter hija naħseb spinta ħafna iktar b'saħħitha milli huma l-flus. Ħafna drabi di l-kilba kważi irrazzjonali għall-flus, ġifieri meta nies qed nitkellmu li dawn il-biljonarji li għandhom flus iridu iktar f'aħħar mill-aħħar għaliex għax dik hija kejl tas-seta li għandhom. Ta' kemm qed iħossu allura għalhekk minn hemm naħseb ġejja il-kilba. Naħseb li hemm ħafna modi li l-bniedem jinteraġixxi mal-flus. Kif qed tgħid, jinħaseb li hemm il-livell prattiku speċi li jisma' jien għandi bżonn alla nixtri niskwarċa deru biċċa ħobs u speċi għandi bżonn dal-ammont ta' flus speċi fuq livell prattiku bħala tokens huma utli ħafna. Jiena mbagħad speċi ta' forsi l-aspirazzjonijiet li għandi jiena għall-flus biex kolli forsi naqgħu iktar flus milli għandi bħalissa huwa fuq livell ta' esperjenza. Forsi naf nixtieq immur nara l-ba' basketball l-Amerika. Tista' tagħmel iktar affarijiet bihom. Eżatt. Tifieri ekku. Però mbagħad hemm minn għalih il-flus huma biex għaw naħseb timbet ukoll kultant naqra minn nuqqas ta' self-esteem huma status symbol. U biex dak li għalihom jelevak f'kejjel il-valur tiegħek. Eżatt, eżatt. Però mbagħad hemm min il-poter. Biex ta' li jaxħaġ differenti minn status, minn kaj li impliċtu fil-status u għal-poter. Pero mbagħad hemm min il-poter letteralment jisker fuq u l-flus jisguraw li dak il-poter se jkun dejjiemi. Għalkemm naħseb ukoll nies bħal Jorgen huma mbagħad ikunu naħseb fiċ-ċriki soċjali li hemm l-element tal-poter li qed ngħidu t-nejli aħna dwaru, ma mbagħad ikunu fiċ-ċriki soċjali fejn jisma' għalla dak għandna x'private jet daħħal. Teġa fej forsi jiena meta kont żgħir kont ngħid lella dak hemm. Imma anke f'dak il-każ il-private jet fil-fatt m'għandu ebda taf kif billi daħal private jet minn flow ieħor materjalment ma għamlix nix differenza. Dejjem tibda fuq il-livell tas-simbolu kważi iktar milli fuq il-livell materjali ta' esperjenza. Jiena għalija di tal-flus eħe, jiena onestament kif qedli, jiena idejaq niddiskors il-flus mhux importanti, għax ħafna drabi dak isir minn xi ħadd li huwa komdu. Hom xi ħadd li għandu diffikultà bil-flus taf kif għalih il-flus huma importanti. Anzi huma importanti ħafna iktar. Il-punt huwa x'inhu l-valur tal-flus. Il-flus għadin hemmhekk biex jippermettuli nagħmel affarijiet oħra. Għalija r-relazzjonijiet, il-ħbiberija, l-familja, l-esperjenzi li nista' nagħmel fil-ħajja huma ħafna iktar importanti. Skużani. Ġieli ma temmx pereżempju f'soċjetà mingħajr flus. Ma naħsibx le. Ma naħsibx li ja, wieħed jistajħ. Ma xorta trid tużhom mbagħad xi ħaġa li ovvjament l-iskambju dejjem ħajkun hemm, dejjem kien hemm. L-iskambju ta' affarijiet ta' oġġetti. Fi trid tara kif qatt għamlu mbagħad dal-iskambju. Qatt ma ħsib dwar onestament le dejjem ħadd li jiena nemmen li jistanka bil-flus. Ma naħsibx li dawn ixeklu li noħol u din is-soċjetà li hija aktar ġusta. Aktar ġusta, aktar ekwa. Digressjoni imma mhux ħaġa. Fuq il-fatt li Miriam Dalli qalet li inti estrem. X'tagħmel minnha? Mhux ħafna fis-sens. Mulew mhux ħadd nieħu li x'ħadd jgħid estrem, ġifieri normali ċara hemm. Sax ta' xertu punti sta' jkun jien estrem ukoll, x'inhu estrem, ġifieri, mhux qed ngħid li jien estrem, imma ħanejt għaliex
l-estrem huwa kemm inti l-bogħod minn dak li huwa l-status quo, dak li huwa ċ-ċentru. Sa fejn inħlu kwistjonijiet ambjentali, naħseb li sejrin ħażin ħafna. Ġifrin irriċ ħaġa estremament differenti minn dak li hemm bħalissa. Sew? Ovvjament ma naħsibx li jaqalita f'dak is-sens, jaqalita fis-sens. Jiena naħseb jaqalita hemmhekk għax ma kienx taf kif ħadd wieġeb onestament, u allura xi lashed out. Ftejt ma tiġi tkun mhux l-konflittaw. L-argument fuq x'iex kien? L-argument kien, mela, il-kumment li għaddit kien li irridu nirrikonoxxu li l-iżviluppaturi bnew bini jikraħ ukoll. Ma kienet naqretorika, x'imma kienha rribattejt. Ma għax kien hemm inħallihom, kien hemm awtoritajiet u policies li ħallewhom jibnu l-ikraħ. U hemmhekk eżatt li wieġbitni qalt li l-estremiżmu ma jwassal għal xejn. Ma naħsibx li kien kumment bl-ebda mod ma counter-argument. Ma kien counter-argument u laqas naħseb l-argument li qed jinkien intrinsikament estremiż, jiġifieri li hija pjuttost anzi. A common sense argument għabna għabnejdu, ovvjament li jek daw bnew ikraħ, ma għabdux marru bnew ikraħ, bnew ikraħ kien jemma id-degħin, il-sistema, l-autoritajiet, u l-policies li għallew għam bnew ikraħ. Bicċa fatt speċlu mal-bieda l-konverzazzjoni. Issa, to be fair, maħħa, dak il-ħini waqt li għed t-tkellin frinx kien għaddej dal-komment interrompejta u koll jistajkun kien għetna imdej għabdil-ħagġa u koll. Imma. Forsi għalek urtajta. Ġifiri, però din hija l-ħagġa li issa mhux dwar Mirjam dal-libiss qed ngħid. Il-politiċi ħaġa li jiġib verament irrabjan u tifrustrani li ma jwiġbux. Għalli tgħid li ma jwiġbux, għalhekk hemm baċċi kultant ikollok tinterrompi għax sempliċement tuk daw ir-risposti ippakkjati, ir-retorika ippakkjata li ma tkun kompletament. Bogħod mhix marbuta mal-argument li qed tgħid. Il-kelma li saret qabbad nil-bar, teżempju hija l-bilanċ. Taf kif issa hekk din hija r-retorika, il-bilanċ, kull ħaġa li tgħid. Hija l-bilanċ insibu l-bilanċ. Billek tissib il-bilanċ. Indirizza li jtnejk nejlek jem il-policies li jridu jimbidlu, xħad biddel minnom? Autoritajiet li jridu jimbidlu, xħad biddel minnom? Daw il-situazzjonijiet ta' il-residenti, proġetti ħzina, xħad biddel minnom? Billi twiġibni bil-retorik ta' insibu l-bilanċ, iwa mod kif ma tirrispondix. U dik hija ħaġa li fil-politika Maltija, ma nax kien iċċek minn dejjem, forsi qed inħossha jien iktar, imma xi ħaġa li qed verament il-fatt li m'għandniex diskussjoni. Diki il-politiċi llum, il-ministri, m'għadhomx jagħmlu diskussjoni dwar l-affarijiet. It's just about PR. Hija biss kif jikkomunikaw daw meta jmorru post jieħdu enturaġ magħhom ta' nies ikejlulhom hawn ikejlulhom hemm, jaraw id-dawl eżatt kif inhu biex ikollhom press conference ta' ftit minuti kollox, sew? Għandhom il-dak fuq il-medja, jġibulhom il-live video sabiħ fuq il-dak u l-politika tiegħek hemm. Meta nippruvaw n-argumentaw u niddiskutu xi ħaġa, okej. Ma taqbilx dwar xi ħaġa jgħid, ma taqbilx taf kif u jiena nista' nirribattik jgħid ma taqbilx jgħid għalfejn aħna nagħti r-raġunijiet hemm din id-diskussjoni. Sempliċiment ma jagħmluhiex, ma jagħmluhiex. Jiena niftaħar meta kont qed niġġieldu sa ftit ta' xhur ilu l-jott Marina Marsa Skala. Dik kienet ħaġa li kienet turtana mens, taf kif? Dak nafu li kien il-proġett ħareġ qed hemm. Namlu protesti, qed namlu press conferences, qed namlu affarijiet ħaġa wara l-oħra u sempliċiment ma jwiġbux tibatilhom it-trid, tibatilhom biex tiddiskuti, ma jwiġbux. Sempliċiment mlaqas jippruvaw jiddefendu il-proġett. Ħallu għaddej hemmhekk. U inti sakemm imbagħad il-pressjoni f'dak il-każ kienet kbira tant li waslet biex kellhom iwaqgħu il-proġett u kienet ġejja elezzjoni fortunatament, allura ħassewha aktar il-pressjoni. Ma dak huwa eżempju, ġifieri din hija l-problema. Ma żewġ ma dak li qed tajt intqas biex jiġu fuq il-podcast hemm ma jwieġbu. Le, ma jridux, ma jiġux. Le, din mhux ħaġa li qed tiġri lilna biss, li jkellem il-kulħadd. Taf kif tibgħat email qas biex kellna ta' diskussjonijiet ma' ministri wkoll biex nkun fair magħhom ġifieri, mhux qed ngħid li tot tal-kulħadd. Imma as a whole, le, as a whole din hija Malta maċaw m'hawnx id-diskussjoni. U dejjem sa spettaklu biss il-politika hija l-ispettaklu ta' kemm nidru sbieħ. Jien naf
U dejjem immorru iktar viċin ir-retorika u dejjem immorru iktar viċin slogans milli dialogu. Sal-punt li anka ġiri tant saru sar bla sens dialogu politiku li anka l-slogans jidir li għas kienu jamlu sens linguistiku. Linguistiku. Malta flimkien? Malta flimkien? Mija kal-Malta, tipo, waqaw f-level tanta s-surt li ma baqalni xiktar klim x-nitfaw għal-ġurxin flimkien għal-Malta fl-liquidizer għal-radi taħdimx, bro, sabiħ flimkien għal-Malta, Malta flimkien ma jiejdu xej, għatturini ta' vizjori, għatturini x-tip ta' prinċipji xaħġa li. Pal bilanċ li kontet tajtinti, spiex ta' bilanċ, ma bilanċ kif ta' xiex ħanluħu. Fil-fat l-użu tal-kelma Malta, tal-kas hija użata immens, kollox, niftakar anke mitkellem kampanja elettorali tal-2013, ta' kif kien kollox dwar Malta, ma' nafx jekkux tim Malta kien dak iż-żmien, u nies jiġru buċċhom impinġi nofsu abjad u nofsu aħmar. Le, jena li jattirrita għani fuq livell estrema, xija mod kif... Tibbanalizza fil-fat. Tibbanalizza, tibbanalizza politika, għallu ma li fl-ħamil l-axħar għaxum bat li xju s-deċizjoni ta' jittieħdu. Imma jittieħdu l-bot minn dik li jad-diskussjoni. Jisa jazistu fi sferi differenti. Turtar uħek, jow, tinħaraq li jinti bniedem morali f-kuntest fej li ma jkollokx daqstant moralita, ġeneralment jirriżulta li dak li jkun ħajsaltan fuqek, li ħajkollu iktar seta fuqek fis-soċjetà. Ġieli tgħid, aħbal fejn għandi daqshekk prinċipji stija. Biex ta' min m'għandux prinċipji vera għandu ħajja ħaf neħfes biex ta' huwa xi person of trust li qed jagħmel xi 130,000 euro fis-sena, mhuwiex qed joqgħod jinkwieta fuq il-fatt li nafs qed inbena l-marina, inkwiet m'għandux, għandna tliet darbiet fis-sena da probabbli jsifer. Turtak? Le, ma turtanix. Għax inħossni superjuri fuq daw in-nies fil-fatt. Mhux jien biss, ġifieri, kull min naħseb li għandu prinċipji u jemmem xi ħaġa, ma naħseb li u iktar kuntent fl-aħħar mill-aħħar. Milli xi ħadd li joqgħod hemm ikejjel milli joqgħod jipprova ikejjel il-valur li għandu taf kif kemm fotta. U kemm akkumula flus u kuntatti u hekk. Naħseb dik hija fl-aħħar fuq livell personali semx nitkellem fuq livell ta' strateġija u politika. Taħt, fuq livell banalment personali. Intima ħafna. Banalment, ġifieri, ma jiena ma nafx kif dik tista' tagħmlek kuntent. Hija fħani, meta tiġġiex ħaġa li temmen fija. In-nies li naħdmu magħhom u li qegħdin jiġġieldu għall-istess ħaġa u l-esperjenzi li naqsmu flimkien id-dwejja li naqsmu flimkien ir-rabja, dik kollha għandha valur, għandha valur u naħseb għandha impatt pożittiv f'ħajti. Jiġifieri mhux qed niċħat li hemm li tgħija li xi kultant tħoss li l-inġustizzja qed tipprova tiġġieled kontrija u mwet twassal imkien u tħossok dizappuntat u tħossok insodisfat, bladu bidaw kollu maffariet li edine. U jiċru, jikunu ta' spiess. Imma fl-axar mill-axar, dawnu ma laffariet li naħseb li huma s-sinifikat tal-ħajja fil-ħaġa li għamilt ħaffariet maħattijħor u samt laffariet maħattijħor, il-pozittif u negattif, samtun fl-imkien. Qed tagħmel xi ħaġa flimkien, dik hija naħseb l-iktar ħaġa li għandha valur u l-iktar ħaġa li ttik il-kuntentizza fil-ħajja. X'inhu ġifri in-nies li jibdew jaraw ħajjithom bħala tellieq individwali biex ħossuhom aqwa u potenti u sinjuri iktar minn ħadd ieħor, dik twassal għal iżolament ukoll naħseb u naħseb l-ar ħaġa li tista' tagħmel għall-persuna fil-fatt l-ar kastik huwa li tpoġġi l-persuna ġo izolament. U għalhekk jiena naħseb fil-ġlidiet li nagħmlu hemm valur li huwa politiku biex wassal għall-bidla, hemm valur ukoll naħseb ta' soċjali. Ta' dak individwali u soċjali, ġifieri fil-fatt li hemm dak il-pjaċir fiha wkoll. Li qed taqsam xi ħaġa mħadd ieħor. Il-.
għalfejn sirt patrun? Sirt patruna għax il-kurzita jelbitni. Kien hemm sens kbir ta' komunità tal-patruni u ridt li nkun parti minnha. Illum il-ġurnata kollox fast mill-fast food, fast fashion, ngħixu 15 seconds at a time fuq TikTok, b'daqqa waħdem podcast li inti tista' tara repeatedly. Imma hija satej, hija tliet sigħat, hemm id-debt. Qed jistaqsi mistoqsijiet li kulħadd irid jiġu mistoqsija. Allura why not? Però naħseb li ktar raġuni importanti li ġelitni nafas dik il-buttuna biex nissottoskrivi. Bħalma jinfasizza ħafna ġon u naqbel miegħu kompletament. Għandna nuqqas kbir taħseb kritiku. It-tip ta' taħdidiet li ġon ikollu ma' diversi nies huma ta' valur enormi għas-soċjetà Maltija u għalina. Il-fatt li meta ssir diskussjoni, ssir fil-fond u mhux b'mod superfiċjali. U naħseb li dak jagħtilok ukoll ħafna għall-ħsieb liberu. Jeduka lin-nies li għalkemm persuna ma taqbilx magħha xorta tista' tiddiskuti. Diskussjoni profonda hemm midlok ta' jekk xi tipprovi ħarb il-mistaqsija. Hemm terġa' ddur u terġa' saqsih sakemm tieħu risposta. U naħseb il-ġon l-istil uniku tiegħu. Qed immiss ma' ċertu nervi li ħadd ma kien qatt miss qabel. Aw bżonn li ħafna iktar nies jibdew jisimgħu u jappoġġjaw il-podcast. Finalment. I mean, tit il-flus, man, biex tagħmel anything. Għal xi ħaġa li qed nieħu ħafna sigħat ta' knowledge minnu, ħafna sigħat ta' entertainment kultant ukoll. Jien personalment rajta worth it, frankament imbagħad you have to put your money where your mouth is. U jekk jiena qed nieħu pjaċir u qed ningawdu qed nitgħallem, jekk irid tiżjed, mela dan mhux qed ngħidu eluf, qed ngħidu ftitu. Fit-taqtija minn kajja li hija ovvjament diffiċli ħafna, dak li iżommok tiġġieled huwa primarjament il-fatt li din il-ġlieda qed tagħmilha ma' komunità ta' nies li magħhom qed taqsam din il-battalja importanti. Dik hija essenzjali biex tista' tagħmel ġlieda, mhux qed tagħmilha għalhekk. Għax ma ssibx il-ħbieb x'imkien ieħor u sibtom fi grupp ta' nies li qegħdin jiġġieldu ħaġa. Qed tagħmilha għax temmen li nistgħu naslu għal soċjetà aħjar, imma l-fatt li qed tagħmilha ma' nies oħra hija fattur essenzjali biex tista' tkompli l-ġlieda. U din hija ħaġa li fl-attiviżmu tagħna nippruvaw inkatru. L-idea ta' kollettività u din hija nieqsa s-social media daw l-affarijiet sfortunatament ma tgħinx, għax fis-social media kulħadd huwa individwu li jaħseb għax kiteb status x'imkien għamel il-bidla. Sejjem jagħmiltu. Se tajjeb tal tikteb status jekk taħseb li xi ħaġa ġusta. Imma jridu morru li social media kollha dwar kollox dwar l-individwu. Kif inti bħala individwu ipproġettajt xi ħaġa hemm barra true inti bħala. Individu. Però intom pala għandkom paġna taħkom, paġna saħħita. Li miex paġna individuali. Miex individuali, hija kollettiva. Ejja, ma social media għandu tamplifika dal-aspett. Li n-nies iħossuhom iktar milli fi grupp iħossuhom sempliċement individwi li qed jagħmlu stqarrija, li qed jagħmlu xi ħaġa, li m'hemm xejn ħażin fil-fatt li jagħmluha, imma l-punt huwa li jekk qed iġġieled xi ħaġa u biex iġġib is-saħħa. Trid tkun ma' grupp ta' nies, anke ġej jistaqsun imma naf il-fatt li n-nies joqogħdu jikkummentaw u jgħajrukom xi kultant, tipo kemm hija ħaġa li taffetwak u x'inaqa' taffetwak kultant xi kultant ukoll, imma meta inti qed taħdem ma' grupp ta' nies. Kif taffetwak dej? Le għax taffetwak naħsebu normalment jekk xi ħadd tajrek, jekk xi ħadd qallek. Kemm tixtajjeb u kemm int baħnan u kemm int stupidu, ma tinħassilx dik ma tinx taffett ma jgħidu li ma tinħassilx. Jiena xammejt u diħel u nista' niggarantix li fuq ir-raġel. Ġifieri, imma jkun x'inqa naħseb awtomatika li taffetwa u m'aħniex min jgħid jien naf ma jimpurtanix jgħidu n-nies dwar ħafna bi jkun qed jikdeb għax ngħixu soċjetà. Le, imma trabbi oxra li qed ngħid taffetwak xi ftit imma fl-aħħar mill-aħħar ma taffetwanix ħafna. Imma ma taffanix li mhux qerbi stax trabbi oxra, jiġifieri jiena qabel anke meta kont nitkellem dwar temi oħra li kienu aktar bħal migrazzjoni per eżempju, tipo l-ammont ta' tajjir li kien ikun hemm kien ikun kbir ħafna. Imma trabbi oxra wkoll imma miex dik l-iktar ħaġa. Il-fatt hija li meta inti qed taħdem fi grupp ma' nies oħra li qed
taqsam l-esperienzi fl-imkien, tħossok għaf diktar b-saħtek, għax taf li mentix wahdek. Jiena l-iktar ħagġar id-dajja għandhom dawk il-kommenti. Hemm numru ta' affarijiet, speċi jien minix wieħed li ma jinteressanix in-nies xi ħsbu dwari. Max fl-aħħar mill-aħħar ngħix soċjetà u r-reputazzjoni tiegħi hija valuta wkoll. Hemm ċertu tip ta' nies li vera niġi naqgħuhom jiġifieri xi jaħsbu dwar. Dik żgur hemm nies li naqgħuhom. Li tweġġa' ftit għax naf li ġilinna fil-mara tiegħi tara kummenti jew sandi t-tifel tiegħi li sa wkoll ġo fis-social media. Dik tkidni ftit. Ma biex ta' daw l-affarijiet ġieli tkellimnihom. U speċa jidher li rnexxina nirrazzjonalizzawhom. Inti għandek tifla? Iva, 7 snin. U tinkwita li speċ ta' eventualment ħatara xi għadu n-nies fuq mis-sira. Onestament le ta' ma rinkwetax. Għax it-tifla wkoll trabbiet f'dan il-kuntest, jiġifieri, jiena omma naqsmu l-istess prinċipji u idejat. Mhux f'koll, konna ħafna diskussjonijiet ukoll, imma taf kif mill-istess da. Le, għax jiena naħseb li valur li rrid nagħti lit-tifla huwa li ma tistax tkun skjaf ta' dak li jgħidu n-nies dwarek, mhux għax ma jimpurtakx. U jien importani x'jgħidu n-nies, ġifri jien kemm ikun kummenti naraħħom u nifiltarjaħħom għax kun hemm minnhom li huma validi. Ekku. Li huma kritika valida. U li anke jekk dak kien forsi weġġani. Imma ngħid punt. Forsi l-punt ma minnix kif supposta minni ħarek ħareġ dak il-mod. Ġifieri il-punt mhux ma tagħtix każ il-kritika, imma li titgħallem ikollok filter. U jiena dik nispera li t-tifla jkollha dik ukoll. Ġifieri li meta tkun ma' sħab, meta tkun l-iskola, tara x'qed jgħid ħadd ieħor, tifhem x'qed jgħid ħadd ieħor, imma jkollha filter li fejn taħseb li dak li għamlet hi jew jien, jew omma, jew ħadd ieħor u tajjeb, mela mhux ħadd dejjaqa li. Jiena dik ħaġa li naħseb ħaġa li għanit neħafna meta kon żgħir. Ġifieri mhux għax ma konx xi persuna meta kon żgħir partikolarment ta' karattru b'saħħtu ta' franz msekjur ħafna x naf jien. Imma kelli dal-aspett li jekk naħseb li xi ħaġa prinċipju li qed nemmen fih veru u tajb u nemmen fih li xi ħadd jiġi jajjarni u jinsultani, mhix ħa nagħti każ, anzi litteralment kienet ittini iktar enerġija biex inkompli għax ngħid ara għaw iktar xoħl x'namlu. Mi feċib ta' l-tendenza? Meni xċert, naħseb għom u missiri għandhom fil-sens dak differenti ħafna minn tiegħi għat ma kienu attivisti u għaf familja tipikament Maltija fil-sens taf kif noqdu attenti dwar l-affarijiet anka dwarra. Imma naħseb li ideja ta' prinċipji li kollok prinċipji li żomm magħhom taf kif u li jekk tkellimna u rajna xi ħaġa li ħażina taf kif dik hija s-sens ta' ġustizzja wkoll dik naħseb ħaġa li tawni meta kont żgħir naħseb hija xi ħaġa li għenitni biex kol isma' jekk ħaġa għemmint fiha. Veru, nħossni konfidenti li nemmen fija, allura minix ħannija għafax xaħat jgħid li għax ħajjarni dwar. Inti li kattivist 17 sena, tul dawk is-snin, kien hemm xi ħaġa li kont temmen fija u kont perswas li kellek raġun, u mbagħad biżmien intbaħt jew issa taħseb li m'għandekx raġun, ma kellekx raġun. Żgur kien hemm, ma x'qed tiġini xejn partikolari f'moħħi li bidel żgur ma minn duħan żgħir huwa l-istrateġija li wieħed juża anke biex wassal messaġġ. Ġifieri qabel meta kont iżgħar u kont attivist, kien hemm iktar il-ħaġa li jiena jekk hemm prinċipju sempliċement huwa prinċipju u rajt kif wassaltu. U l-biċċa tieqaf hemm għax dak huwa irwa. Mentri llum nifhem ħafna iktar inħossni li nifhem ħafna iktar li l-prinċipju mhuwiex biżejjed, għax il-prinċipju mhuwiex biżejjed, il-prinċipju jrid tkun hemm huwa l-punt ta' tluq, imma trid strateġiji li jġibu l-bidla. Inutli noqogħdu nħarsu f'mera u ngħidu kemm għandna prinċipji sbieħ u kemm il-prinċipji tagħna huma ġusti u x'naf jien, jekk mhumiex qed iwaslu għall-bidla, għall-bidla fis-soċjetà. Allura naħseb ħaġa li għamilt ħafna inqas meta kont żgħir kont naħseb niġġudika iktar.
l-ħatt ieħor. Niġġudika ta' fis-sens li dawn huma l-prinċipji tajbin minn min tipu minn mhux qed isegwihom mela huwa fil-ħażin. Illum ovvjament xorta nemmen fil-prinċipji minn qed nitkellem għar-relattiviżmu assolutarju ma jiżistux prinċipji tajbin uħsien għax kulħadd. Imma lillum jekk hemm anke xi ħaġa jekk hemm grupp ta' nies li ma qbilx magħhom, però nipprova nifhem minn fejn ġejja. Għaliex x'huma l-affarijiet li qed iwaslu għaliha. Dan naħseb parti minnha di għalmitni ħafna wkoll is-suġġett li studjajt. Antropologija, li ovvjament antropologija hija kollox li tifhem, hija dwar li tifhem il-kultura, li tifhem is-soċjetà. Allura inti tibda tara ħafna affarijiet li jista' jkunu anke mhux soċjetajiet u l-kulturi li taħseb jkun hemm aspetti li ma joġbux forsi, u xorta jibqgħu ma joġbux, imma tifhem li mhijiex sempliċiment diġi mhijiex ġejja minn xi ħażen tal-persuna, ma ġejja x'kull ma nagħmlu aħna prodott ta' dak li huma l-istrutturi u s-sistemi li ngħixu fihom fl-aħħar mill-aħħar. Allura dik bħala ħseb bħala approċċ dak li nbidel iktar tul iż-żmien. Il-fatt li jisgħu żewġ affarijiet inti puntajt lilhom u lihom waħda hija li biżmien indunajt li minkejja li għandek raġun ma jfissirx li speċi huwa ugwalment importanti li tkun effiċjenti fil-mod kif twassal il-messaġġ kellha ġej. Kellha jiġi echo chamber wasal. Qed tagħmilha lik biss il-biċċa qed tagħmilha biex tħossok tajjeb intu xejn iktar u jekk m'għandix virtue signaling u daw l-affarijiet speċi pjuttost inutli. U mbagħad it-tieni ħaġa li hija interessanti ħafna li jisek innexxielek bi żmien għax imma turajt u anka xejlek ħafna fil-kamp tal-battalja, tiddivorzja l-emil tal-bniedem jew anka it-tip ta' emil lill-bniedem dak il-bniedem jappoġġa mill-bniedem innifsu. Ma nafx iva, ma nafx kemm dejjem wieħed jista' jifridhom ġifieri għax imbagħad fil-prattika xorta dak il-emil, xorta l-bniedem qed jagħmlu ma li tifhem minn fejn ġej. Ma tistax mela, ma tistax tifridhom għax inti bħala bniedem speċi għandek id-difett. Titi għaku għandi speċa limitazzjonijiet kif ti proċessa l-affarijiet, jew għax temmen li jisma jekk hemm bniedem li huwa speċi ta' korrott uħli f'korruzzjoni ma jagħmilx u ma juri ebda xorta tandiema mela dak il-bniedem huwa bniedem korrott u lim waħda hija. Le, jiena naħseb iktar milli fuq il-livell ta' individu kont qed nitkellem, ħana tagħtik eżempju. Tajb. Għal-snin twal tkellim dwar immigranti, drittijiet, razzizmu li kien hawn li jeżisti fis-soċjetà u nemmen li jeżisti u dawk il-prinċipji għadni nemminhom 100% li provajt nara iktar matul iż-żmien huwa eżempju xi wassal però biex ikun hemm ostilità għall-immigranti, xi wassal biex ikun hemm ir-razziżmu. Mela mhuwiex biżejjed eżempju li nipponta ngħid in-nies u ngħid intom razzisti. Ir-razziżmu xorta jibqa' ħażin u l-atti razzisti xorta jibqgħu ħżiena ugwalment. Imma nifhem li hemm strutturi ma struħ ħadħol fihom nistgħu wkoll imma li iwaslu biex ikollok dik it-tip ta' ostilità, mhux għax in-nies huma minnhom innifisom razzisti, għax in-nies huma ħżiena, biex nitkellem in-nies għal kull ħaġa, jifieri ma hemm livell ta' razziżmu ovvjament, u nifhem li ġej minn x'imkien u nemmen li biex inbiddilha dik is-sitwazzjoni u nemmen li biex nistgħu nbiddluha dik is-sitwazzjoni, mela mhuwiex biżejjed li ngħidu li aħna kontra r-razziżmu, u mhux biżejjed ngħidu kemm ir-razziżmu huwa ħażin, imma rridu nifmu x'inhuwa li l-affarijiet li qed iwaslu għar-razziżmu u kif jistgħu jiġu indirizzati. Il-biżgħat eżempju li għandhom in-nies, il-fatt li eżempju in-nies qed ngħixu f'sistema imħabba l-fluss kontinwu ta' idejat, images, ekonomija maġla. Dik toħloq ħafna insigurtajiet fost in-nies, ħafna drabi l-immigrant jispiċċa taf kif daw l-insigurtajiet jispiċċaw projettati fuqu. Għax huwa ħaġa tangibli ħafna ta' dan il-fluss kollu li joħloq dan id-dizorjentament u insigurtà f'din id-dinja. Allora li mhijiex, ġifieri hemmhekk xorta naħseb li mandu, ġifieri xorta il-punt huwa li niġġieldu kontra r-razziżmu, ma li qabel ma niġġudika u nipponta subajja lejn in-nies, nifhem minn fejn ġejja, allura x'inhuwa x'inhija l-iktar ħaġa effettiva biex nistgħu nbidluha.
li qed li jinteressani ħafna biex ta' li qed tgħid li l-attiviżmu li qed tagħmlu u naħseb anke rajt evidenza tiegħu tul l-iżvilupp tal-graffiti huwa pragmatiku sal-punt li sir analiżi ta' minn fejn ġejja l-problema u jekk hemm xluq li dik il-problema tiġi indirizzata fiż-żerrija stess. U naħseb dik hija. Eżempju jiena l-kelma estremist iddejjaqni għalkemm l-ewwel qed li forsi f'xorta fe. Imma l-kelma radikali ma ddejjaqnix. Għax radikali hija proprju dik li inti tmur fl-eruq tal-affarijiet. Biex tista' tbiddilhom. Aħna ħafna drabi naraw il-witch. Fuq livell ta' naraw l-espressjoni tagħna qed naraw il-witch, qed naraw il-konsegwenza. Ta' affarijiet li għandhom iruq ħafna iktar fond. Ma tinkutax però per li xi ħadd se jaħrek radikali minħabba l-implikazzjoni ta' PR. Ewejja, dik iva, ekku, iva, naqbel. Ekku, eżatt. Il-klim, it-tifsira li għandu l-klim qatt hija waħda oġġettiva, jiġifieri jiddependi l-kuntest. Hemm kuntest li x'ħadd jista' jużaha biex jiskreditak. Imma bħala se jekk nieħu terminu l-kelma, ir-radikalizmu fiha nifisha mhijiex kelma mhijiex ħaġa li jiddejjaq. Anzi naħseb tesprimi il-fatt li inti tmur lej eruq tal-affarijiet u tal-inġustizzji ma tibqax biss fil-wiċċ. U li allura titbiddilhom mill-eruq ukoll. Tkellimna ħafna fuq speċjal l-azzjonijiet li tagħmlu, tkellimna fuq kemuna, tkellimna fuq anke fuq il-xorta ta' politika li tinforma l-azzjonijiet tagħkom, qed nitkellmu issa wkoll fuq il-mod prattiku li l-graffiti qegħdin ħarsu li l-attiviżmu. Nixtieq niġi nistaqsik mistoqsija li qiegħda fil-qalba ta' kollox fil-fatt. Il-missjoni tal-moviment graffiti x'inhi? Dik hija problema xi hija missjoni wiesa ħafna. Fri aħna m'aħniex qaqda speċifik li għandha ruq objettiv speċifiku ħafna. Aħna dak tanja li fil-fatt uffiċjalment huwa li niġġieldu kontra l-isfruttament u l-oppressjoni tal-bnedmin, tal-annimali u l-ambjent. Sew, sa dik ovvjament hija wies iktar minn hekk diffiċli tkun. Imma jekk kelli nasar dan kollu, jiena naħseb il-punt huwa proprju li kont qed ngħid li insibu is-sistema għandha s-saħħa tagħha, nemmnu li qiegħda twassal għall-inġustizzji, sew? Imma f'aspetti differenti is-sistema għandha x-quq tagħha, ġifieri fejn dawn l-inġustizzji jibdew inħallu impatt fuq livell li n-nies ikunu jridu jiġġieldu kontra s-sistema. U di tista tkun fuq il-livell ambientali, kif imma il-livell ambientali fħin nifsu jinkludi ħafna aspetti, jinkludi s-soċjali, jinkludi il-kostruzzjoni, jinkludi ġifieri jinkludi n-numru ta' aspetti ma tkellmu dwar. Issa tkun fuq livell ekonomiku, bħal huwa il-ħaddiem, tista' tkun mal-bdiewa. Allura l-istrateġija naħseb l-iktar li użajna tul dawn l-aħħar snin hija di meta għandna dan il-mission statement li huwa daqshekk wiesa kontra l-isfruttament u l-oppressjoni tal-annimali tal-bnedmin u ambjent, x'ħan għażlu, x'affarijiet ħan jieħdu, x'kampanji ħan għamlu. U dikona diskussjonijiet twal dwarhom għax mhux dejjem ikun ovvju x'inhuma l-kampanji li għandna nagħmlu, għax trid taħlita ta' kampanji produttivi, jiġifieri kampanji li verament jistgħu waslu għal xi ħaġa. Imma minn naħa l-oħra ma tistax tieħu dik biss għax imbagħad tispiċċa tabbanduna kampanji oħra li xorta importanti jkunu ħafna hemm bħall-immigrazzjoni pereżempju. Taf kif nemmnu li hija triqgħa tela ħafna meta naħdmu meta nitkellmu dwar persuni f'Malta emigranti li qed jiġu sfruttati li qed jaffaċċaw ir-razziżmu għax ngħixu f'soċjetà li xorta on the whole hija pjuttost għar-raġunijiet differenti li huwa ostili. Allura hemmhekk għandna mhux bħal meta morna f'kemmuna u kellna l-kulħadd magħna u jċab spinna. Meta nitkellmu dwar immigrazzjoni ma jkunniex il-kulħadd magħna u jċab spinna. Imma xorta
bħala ideja hija li nagħmlu bidla fis-soċjetà u li nġibu n-nies magħna u jaqblu magħna l-punt kif qedna mhux ngħidulhom da. Imma qed lek hija triqattela mhijiex kampanja li ħa tħalli l-frott bum ċum bum mill-ewwel biddilt il-policy waqqaf proġett partikolari. Hija triq li hija ħafna iktar attel imma xorta importanti li ssir għax kieku ma ssirx allura mbagħad qed inħallu sempliċiment free rein il-min irid jisfrutta, il-min irid ikazbar il-ħaddieħor u dik ma nistgħux nħallu għal qas. Jifieri jekk ikun hemm taħlita ta' tnej fejn tista' tagħmel is-suċċess u anke s-suċċess immedja dawn ix-xquq li tkellim dwarhom li hemm fis-sistema u nidħlu fihom u n-organizzaw in-nies biex minn dawk ix-xquq l-sistema nbidluha. Imma wkoll dawk il-kampanji li t-triq hija iktar attela imma li xorta importanti li jsiru. Jinnaħseb li waħda tgħinni l-oħra biex ta' perswas li pereżempju l-attività li għamiltu kemuna li tlaqat tajjeb minn firxa u jisa minn sal-poplu un-baħt ma tajjaraw kum titkelmu fuq ħwejġ li mhumiex daqshekk popolari se tukom naqlektar widen naħseb jiena. Dik waħda. U l-punt dejjem fil-kampanji li għamilna kollu għal inwessaw jiġifieri l-punt li inwessaw anke jekk b'diffikultà. Anke jekk xorta mhumiex il-maġġoranza, imma mwessaw in-nies li huma lesti jisimgħu dwar, jiġifieri dwar immigrazzjoni, pereżempju, jien naħseb li ħafna nies fil-fatt ma jobodux l-immigrant. Ma naħsibx li n-nies intrinsikament jobodu l-immigrant, imma hemm numru ta' biżgħat. Waħda minnhom hija l-isfruttament li jaffaċċjaw immigranti għaw Malta. U hemmhekk eżempju hija waħda mill-affarijiet fejn nemmnu li anzi nistgħu nibnu a common ground bejn l-immigranti u l-Maltin li ħafna it-tnej li huma anke ħafna mill-Maltin jirrikonoxxu li l-isfruttament huwa ħażin m'għandux isir, ħażin għall-immigranti u ħażin għall-Maltin ukoll. Jiġifieri hemmhekk fejn tibda taqgħad l-issues. Jiġifieri l-issues huma differenti, imma peress li hemm sistema li toħloq inġustizzji hemm affarijiet li għadhom flimkien ukoll u dak jgħinek twessa il-bażi ta' nies li qegħdin b'xi mod jew ieħor jiġġieldu għall-bidla. Meta tħares lejn Andrea ta' 17-il sen ilu, jew l-attiviżmu li kien jagħmel Andrea ta' 17-il sen ilu, u l-problemi li kien qiegħed jiġġieled 17-il sen ilu, u tara l-problemi llum, kif jikkontrastaw ma' xurxin? Jiena naħseb ħafna problemi ma nbidlux daqshekk fil-fatt, ġifieri meta nitkellmu dwar erd ambjentali, meta nitkellmu dwar sfruttament tal-ħaddiema, affarijiet oħra, ħafna problemi naħseb huma pjuttost l-istess, se jkunx dawk li huma l-issues li qed naħdmu fihom aħna u li ħdimna fihom storikament, allura qed narahom minn dal-perspettiva. Naħseb li kien hemm huwa intensifikazzjoni tagħhom. Ġifieri f'ċertu punt imbagħad l-ekonomija wkoll għaġled b'mod. Għaġled b'mod. Li daw l-affarijiet splodew iktar. Jekk qabel kellek erd ambjentali, meta tħol erd ambjentali ma tkabbir ekonomiku qawwi toħloq bum, splużjoni kbira. Meta tara l-ħaddiem, tara l-isfruttament tal-ħaddiem u inugwaljanzi fis-soċjetà ma qudin ma tkabbir ekonomiku qawwi, again, splużjoni oħra, jiżdied l-isfruttament, jiżdiedu inugwaljanzi fis-soċjetà. U dak li ġara kien dul aħħar snin tkabbir ekonomiku għaf problemi li kienu hemmhekk fil-fatt bitkabbir ekonomiku mhux talli ma ġewx indirizzati, anzi talli splodew iktar. Ġifieri dik illum hemm sens ta' li l-affarijiet sejrin brat iktar maġla, kollox iktar maġel. Il-ħaddiema taf kif qabel kien ikun hemm ta' żgur sitwazzjonijiet ta' sfruttament fost il-ħaddiema, pagi baxxi mhux naf jien, dejjem kienu hemm. Imesa f'daqqa waħda għandna sitwazzjoni fejn letteralment qed jinġiebu għexieren ta' eluf ta' ħaddiema minn barra biex jiġu sfruttati u sitwazzjonijiet ta' sfruttament li huma tal-waħx. Taf kif? Sistemika u fuq skala mifruxa immens. Ġifieri l-issju dejjem kienet hemm taf kif l-issju tal-ħaddiem u l-da, immessa f'daqqa waħda splodit b'mod u splodit b'mod hawnhekk fejn jitlu l-ħaddiema eħe din naħseb hija differenza issa waqt li qed ngħidu li ġietni f'moħħi, li f'daqqa waħda nbidlet il-kompożizzjoni tal-klassi tal-ħaddiem Malta. Ġifieri issa għandek biċċa kbira tal-klassi tal-ħaddiem Malta mhumiex Maltin. Huma l-iktar nies li huma f'sitwazzjonijiet ta' sfruttament, l-iktar li għandhom pagi baxxi.
U allura situazzjoni l-iktar diffiċli taħdem fihom għax il-poter strutturali li għandhom huwa iktar dajjef peress li mhumiex Maltin. M'għandhomx vot. U dik laqas ħaġ, f'sens tant hemm affarijiet Malta l-ħaddiema li jinġibu minn barra, sew, qed ngħid niżalt ma jinġibu apposta, taġ daw ma jiġux Malta, daw mhux qamu hekk u qalqurt mur Malta, daw litteralment hemm aġenziji li mħabba tkabbir ekonomiku, ovvjament ma ġabuhomx bil-forza, ma. Kellna episodju ma nafxajtux ma Mark nsej skuni ma Al-Mario, Mark Anthony Al-Mario, li spiega, speċa kim wieħed minn daw li għamel dan it-traġitt. U spiega li kemm selħuħ flus, kemm taġi Malta, tipo tefa uħfa parlament, suppost tema uħu kull matwom xi għandna xar kilo żros xiżoġ l-anetton ta' żejt għal-xar, xi ħaġa troġi hekk. Ġifieri. Imma daw jiġu għamalta fuq permess validu għal sena li biex jiġġedded jiddependi minn min qed jinbiħadmek. X'ifisser, fisser li jint m'għandek ma tistax tiftaħ għalhekk, għax jekk tiftaħ għalhekk qasek qed txuk, sempliċement ma jġeddulekx biex tkun tista' toqgħod hawn Malta. Allura l-sitwazzjoni ta' sfruttament huma gravi għax dawn huma nies li l-istat qed jgħid lill-intrapriżi daw din hemm biex tisfruttom. Għalkemm pereżempju meta kont noqgħod Londra, kelli ħabib tiegħi kien mill-Bronx. U da kellu din is-sitwazzjoni ġifieri li il-permess biex hu jkun resident l-Ingilterra kien contingent interamment. Fuq ix-xogħol, li għadix normali, ma' Malta. Però ma kienx ir-riżulta li fuq ix-xogħol kien qed jisfruttawh. Qed tifhem għax kien hemm liġijiet oħrajn li jipproteġuh. Ġifieri da ġifieri ħin minnhom tilef ix-xogħol u kien se jitlef il-permess u mbagħad sab xogħol ieħor. Jiġifieri li mgħallem tiegħu minna f'parametri oħrajn seta' ilda jisfurza jagħmel ħwejjeġ li ma ridx jagħmel biex jisfruttaħ insomma bit-teddida li ħajbagħtu lura pajjiżu bażgan li kien ċaġar li ma ridx, però ma setax jagħmilha għax kien hemm liġijiet oħrajn li jipproteġu lil sieħbi mill-. Ma Malta m'hawnx liġijiet oħrajn li jipproteġu u barra li hemm din il-biċċa li jdumu li huwa l-sena biz di tibqa dejn ġifieri ħud minnhom ikun ilhom 10 snin hawn. Qas mhux tgħid wara 3 snin eżempju mbagħad ituhom permess naqa' itwal, jibqgħu minn sena l-sena. Litteralment mill-istat anke mid-dikjarazzjonijiet li saru daw kienu xi ħaġa li jint litteralment dak li ngħidulu disposable labor. Xi ħaġa qasar ta' war mejta. U da ma kienx sempliċement ta' il-kumpanija jew il-negozjant li rrit jisfrutta, dik kienet il-messaġġ li twassal attivament mill-istat. Daw qegħdin hawn Malta biss u l-unika valur li għandhom hawnhekk huwa li jaħdmu bl-irħis. M'għandhom ebda tip ta' valur ieħor. Kif naraw meta faqqet. Il-COVID waħda mill-ewwel stqarrijiet li mbagħad kellu jirtira kienet issa minn għandu dak imur lura. Dik kien waħda għar, kien waħda għar minn dik ta' Silvio. Kien għal xaġa f'moment ta' kriżi, ovvjament, l-ewwel ħanneħdu ħsieb il-Maltin. Tien, eżatt, ta' magħha. Ma mhux imorru lura le, tipo jekk tfaqqas, jekk tfaqqa' u ħajkun hawn xi kriżi, sibu waħda l-istatus kien pjuttost disgustanti. Imma dak il-messaġġ mela l-isfruttament mhux ħaġa li hemm ħaġa sistematiku, dak huwa l-messaġġ li l-istat ta' daw qegħdin hawn biss sempliċement biex joffrunna xogħol bl-irġiel. Charity begins at home, priority is with Maltese nationals. Safe Silvio. X'Cambri. F'din il-miażma kollha fej għandek qisu qed ngħidu għandek fuq in-naħa għandek il- il-qawwiet politiċi u l-qawwiet ta' interessi ta' biznis kbir. Jena għedu, mbagħad fuq il-kamp, nagħmel tal-kamp tal-battalja għandek l-attivisti, ċ-ċittadini, l-ħaddiema, eċetera, eċetera. Li kieku speċta din kienet xi ħaġa analoga għall-battalja minn qed jerbaħ skontok. Le, żgur minn qed jerbaħ huwa il-biznis. U l-politika, ma dik ovvjament, għax il-ġlidija kontra dik, ġifiri, ovvjament, għat għandhom s-seta. U fej edin fit-taqtija? Le, din il-wod, ġifiri.
ħanejtek, kifedna, il-punt ta' tluqwa dak li il-poter qed hemmhekk u aħna qed niġġieldu xi ħaġa kontra li qawwija ħafna. Xi ġieli n-nies jgħidu li ma imma kif ikollok it-tama, kif inti ottimista, se m'inhiex partikolarment ottimista, imma tipo għaliex tibqa' temmen u hekk. Jien għandi it-tama u jien ottimista x naf kemm hija ħażina s-sitwazzjoni kemm qegħdin fil-ħara. Ġifieri allura kull ħaġa, kull ċaqliqa żgħira narħab bħala kbira. X'meta tkun f'sitwazzjoni ħażina, meta tkun ilek qed titlef u dak kull pass huwa pass ta' ġgant. Ġifieri il-dak huwa l-punt mhux li l-ottimiżmu t-tama li dejjem nippruva mhuwiex bbażat fuq li bum, wasalna biex nirbħu. Imma fil-potenzjal li hemm f'dak li qed nagħmlu u li xi kultant naraw ir-riżultati b'mod immedjat u tanġibli wkoll. Però jiena jidhir li jidhir tkellimni għalihom int, li inti tnissel ukoll tagħma mill-fatt li għandek idea tal-istorja tal-umanità. Nispeċ ta' minn kien hemm jassar, ma kienx jitkellem, ma kienx joħlom għali xi darba r-raġel iskun. Il-bidliet saru fid-dinja, ekku, il-tibdiliet saru fid-dinja għaliex il-proċessi dejjem għaddejji. Ma jeżisti ebda the end of history, xi darba li l-proċessi fis-soċjetà, fl-ekonomija, fil-kultura ħajjifqu. Il-proċessi huma dejjem għaddejji, u peress li huma dejjem għaddejji, dejjem huwa possibbli li naħduhom f'direzzjoni differenti. Imma ovvjament ma jmurux direzzjoni differenti jekk ma nagħmlu xejn u hemmhekk tidħol organizzazzjoni u attiviżmu. Meta tkun qed tirrifletti hekk u tagħmel simulazzjoni tal-ġejjieni. Twassal spiex ta' din il-ġrajja tiegħek fil-kuntest tal-attiviżmu, fil-kuntest politiku, soċjali Malti. Fej tara sejra l-istorja? F'Malta? F'Malta. Ma nafx, verament ma nafx. Ma naħseb li ħanejtek, għax hemm saffi differenti taħħadi. Fl-immedjat, il-politika u s-sistema kif qed taħdem, jiena nemmen li fil-qrib ħajkun hemm tibdiliet importanti. Ġifieri kif għedna mill-aħħar elezzjoni wkoll diġà qed juri. Li naħseb il-ħakma tal-partiti fis-soċjetà qed tmajna, qed tonqos, anke jekk preżentament il-gvern u l-partit fil-gvern telab maġġoranza enormi, ma naħsibx li huwa b'saħħtu daqskemm wieħed jista' jaħseb fil-fatt, naħseb hemm ħafna kontradizzjonijiet anke interni li bħal issedin naqa' taħt il-wiċċ imma li imħabba anke kriżijiet ekonomiċi li jista' jkun ħajkun hawn dejjem ħajħorġu iktar. Jifri minn dak il-livell jiena nemmen li ħajkun hawn opportunitajiet għall-bidla jistgħu mmorru għall-lar ukoll. Mhux bil-fors il-proċessi jieħduna f'direzzjoni li dejjem hija aħjar, jista' jkun mmorru għar milli aħna. Però jekk ħammorru għall-aħjar, kif ħammorru l-aħjar biex xi huma dawn il-jiena jekk immorru għall-aħjar hija l-parteċipazzjoni, jifri li n-nies jibdew jieħdu dejjem iktar wol attiv fl-issues, fil-kwistjonijiet. U dik nemmen li għandha l-potenzjal timbotta l-affarijiet f'direzzjoni differenti kif diġà bdejna naraw f'ċertu aspetti. Tikkunsidra tagħmel politika parlamentari? Il-politika parlamentari le, sissa qatt ma kkunsidrajta. Għax miex dik li naf nagħmel, fis-sens hija kwestjoni ta' kapaċità personali naħseb ukoll. Hemm l-politika li għamilt għax hija xorta forma ta' politika ġifieri, imma hija waħda li mhijiex elettorali, parlamentari, politika li titkellem dwar issues li tipprova tbiddilhom u li għandha nemmen li għandha saħħa ukoll, imma mhijiex parlamentari, ma għaliex il-mistoqsija li nagħmel hija għaliex għandi nabbanduna dan l-ispazju, għaliex għandi nabbanduna dan il-mod biex nidħol għall-politika parlamentari. Għandek l-opportunità li taffetwa
policies direttament, li tippreżenta policies. Mhux neċessarjament ma skont ovvjament li jett li jkollu l-partit li inti tkun qed tirrappreżenta, kollok l-opportunità li ċertu ħwejjeġ jibdew jiġu diskussi fil-parlament, ikollok l-opportunità li tivvota. Ovvjament skont għax jekk hemm ħwejjeġ matematiċi li marbuta ma daw. Ġifieri dak l-interess ma' taffaċċja ostakli addizzjonali wkoll milli naffaċċjaw aħna hemm. Ġifieri ovvjament li tkun fil-politika elettorali il-kompromess li trid tagħmel taf kif għax inti fil-punt inti tibda tabita, tibda tgħix fi spazju li huwa differenti. Juwa il-parlament, tibda ssir minn dik l-ekoloġija partikolari li mhux qed ngħidha f'sens negattiv. Min jista' jagħmel u jista' jagħmel jġib il-bidla tant tajjeb li jagħmelha ta' mhux qed ngħid allura ssir korrott. Imma ovvjament hemmhekk hemm dinamiċi ta' poter, ta' kompromessi li trid tagħmel anke biex irnexxilek tilħaq xi ftit dak li trid, li huma però huma ostakli wkoll għall-bidla, huma opportunità huma ostakli. L-attiviżmu għandu ostakli oħra wkoll, ġifieri. Eżempju waħda minnhom hija dik li fl-aħħar mill-aħħar aħna qatt ma nistgħu nieħdu deċiżjonijiet oħra dej aħna dejjem nistgħu nimbuttaw lil xi ħadd biex jieħu deċiżjoni oħra, ma qatt m'għandhom bad rwol formali fid-deċiżjoni, fil-dak huwa sta. Imma meta anke tkun fil-politika parlamentari, kien hemm ħafna eżempji ta' partiti anke ta' xellu parlamentari, jekk naħdux eżempju fl-Italja li nafna l-istorja mhux ħażin. Ħafna drabi anke meta tellgħu ammont ta' deputati mhux ħażin, sabuha diffiċli immens li jġibu l-bidla fil-parlament mill-istrutturi parlamentari. U f'ċertu punt il-falliment tagħhom imbagħad wassal għal falliment ikbar mifrux. Jifieri llum bħall-Italja l-Italja nafa naqas sew dak tagħha, l-Italja kellek wieħed mill-ikbar movimenti tax-xelluk. Jifieri ikbar minn Franza, naħseb kemm ngħidu eżempju dwar is-sebajnijiet fi Franza, l-Italja kien kbir kellek moviment ta' ħaddiem organizzat immens. Illum l-Italja xellu pum sparixxa praticament baqa' biss ftit gruppi żgħar. Għalfejn? Għax kellek ammont ta' fallimenti li qataw qalb in-nies. Jifieri meta l-ewwel kellek ix-xejra li ġrat postijiet oħra li l-movimenti tal-ħaddiem organizzati bdew imajnaw. U dik ġrat. Imma mbagħad kellek fis-sena 2000 anke kellek il-G8 eżempju niftakru dawk ix-xeni ta' protesti kbar fit-toroq f'Ġenova. Taf kif hemmhekk kellek xorta movement qawwi l-Italja ta' ħafna movimenti differenti fit-toroq minn movement tad-dar, biex kulħadd ikollu dar, kellek ħafna movimenti differenti kienu b'saħħithom u anke elettoralment kellek partiti tax-xellu b'saħħithom. Fallew, ma rnexxilhomx iġibu l-bidla, ma rnexxilhomx iġibu l-bidla f'sens li l-Italja anke l-kundizzjoni tal-ħaddiem dejjem baqgħet sejra l-lar. Ma rnexxilhomx ibidlu l-istrutturi l-liġijiet li kienu qegħdin jagħmlu s-sitwazzjoni tal-ħaddiem ħażin baqgħet sejra l-lar b'mod li ħafna nies spiċċaw diżappuntati. Fix-xelluk bħala kunċett. Fix-xelluk llum minn flok kiber lemin estrem. Interessanti. Din hija ġar tara l-link bej kif kiber il-lemin estrem ħafna drabi jmur parallel ma' diżappunt li kien hemm li jxellu. Taf x'interessanti wkoll li meta l-ħadarba saqsejtek għatlek minn huma l-eroj tiegħek. U inti semmejt li l-Bernie Sanders li wkoll kont segwaġ ħafna tiegħu, Corbyn, il-Mariel Franco u l-Manuel de Meck. Dawk ishom kollha nies fuq il-periferija qatt ma kienu nies li kellhom il-mazz fidejhom u l-head of state jistgħu verament jagħmlu. Ma għalhekk għedlek il-gwerra din il-bogħod milli nkunu rebbieħa fiha, ġifieri fil-periferija iva imma nies li avvanzaw. Ix-xelluk xogħlu huwa li jagħmel pressjoni u mhux li jmexxi. Le, naħseb xogħlu huwa li jmexxi wkoll. Le, mhux hekk qed ngħid, xogħlu huwa li jmexxi, x-xelluk mhuwiex grupp tal- katekizmu li jew sempliment il-pressjoni għandha dak importanti ma li ovvjament ix-xelluk il-punt huwa li jkun hemm il-poter ukoll il-poter li tbiddel is-seta li tista' tagħmel xi ħaġa. Sew tista' tbiddel l-affarijiet, ġifieri u l-poter ma joħroġ biss mill-isfera elettorali, joħroġ ukoll
pressjoni li tista' tagħmel fis-soċjetà u l-organizzazzjoni, ma l-isfel elettorali xorta tibqa' waħda importanti. Ġifieri xorta nemmen li imma di ma tiġix minn xejn, l-isfel elettorali ma tiġix minn kemm sempliċi trid ħafna xogħol fis-soċjetà biex jorniexxilek. Kif ġifieri l-idea mhijiex l-idea hija li naraw iktar affarijiet fit-tul. Eħe, dawk il-figur li semmejt huma kollha fil-periferija sa ċertu punt, imma kollha mhumiex kompletament fil-periferija, kollha kienu nies. Manuel Dimek forsi naqa differenti minnhom, naħseb kien fil-periferija iktar mitli tal-oħra, imma li kellhom appoġġ tal-massa li bnew tama, li bnew forza għall-bidla li kienet b'saħħitha li potenzjalment tista' tbiddel l-affarijiet. Bħal Sanders li jiena segwejtu ħafna għandna kont inqum fit-tlieta fil-ogħol biex nara kif marfajo jekk imur ħażin nagħmel ġirata bin nervi. Il-mara letterament kienet iċċempi l-isma rebaħ il-Hawaii. U l-mara ma kienx interessa, ma kienet tant kienet taf li interessani li biex. Però qatt ma qatt kien hemm xi qatt bħal Sanders li bih dik it-tama li isma. Il-bnieda mit-ċittadin komuni jista' jingħaqad, jista' jkun ħallim, jista' jieħu s-seta' lura f'idejh. U mbagħad meta jsib ruħu bil-mazz f'idejh jirnexxielu dik il-weda jatwa. Jiena dik li nsiba. Mhux ħajrnexxielu jatwa b'mod assolut għadta x'inti li jirbaħ t-elezzjoni. Daqqa waħda m'għandikx il-poter kollu fidejk fil-fatt. Inti għandek l-istrutturi tal-istat li qegħdin hemm, għandek strutturi ekonomiki li jiġifieri kwalunkwe mexxej taxxelluk li ħajġi elett, l-ewwel ħaġa li jrid iħabba twiċċu magħha hija ekonomija li m'għandux kontroll fuqha, għax il-kontroll għed fuq l-isfera globali ħanejtek ta' flussi li ma tantx għandek kontroll fuqhom. Jiġifieri hija anke kieku kellek tirba, anka kieku kellu mexxej verament tax-xelluk jirbaħ elezzjoni, ma jfissirx li ħassir sistema tax-xelluk. Ikollok tkun għamilt pass ieħor u pass importanti ħafna kif tista' tbiddel is-sistema imma triq tkun għadha twila ħafna wattela. Rajt xi ħwejjeġ ta' Manuel Dimek. Fejn kont pjuttost sorpriż kien vera frustrat mal-poplu, għax rajthom da meta jgħidu. Eħe, eżatt, kellu. Anzi, bat jajta għar mil-monton, għet ninsulta l-monton, l-taten. Ġiri, t-identifika ma dan il-sensek li l-poplu jgħar ekki frustrak, jisuma jriċjaf. Eħe, naħseb normali u hija dak umanu, ovvjament jekk inti tkun qed tgħid xi ħaġa, qed tagħmel xi ħaġa u forsi tħoss li n-nies mhux jifhmuha, jew in-nies mhux qed jirrispondu għaliha. Ovvjament ħajkun hemm ċertu sens ta' frustrazzjoni, però ma stax tħalli dik dak is-sens waqfek hemm għax inkella ssir bitter, inkella tlassir inti kontra s-soċjetà. Mentri aħna l-punt bħala xelluk aħna rridu movimenti tal-massa, aħna ma rridux niddistingwu ruħna mill-bqija tas-soċjetà. Narridu anzi noħolqu l-attiviżmu l-organizzazzjoni fis-soċjetà u biex tagħmel hekk trid biex naqgħod mal qiegħed qabel, trid titgħallem tifhem imbagħad, titgħallem tifhem x'inhuma, għaliex. N-nies mhux jaraw il-punt li qed tagħmel eżempju. Ġifieri kif għedna, fl-aħħar mill-aħħar l-għan tagħna huwa li n-nies ikunu jemnu f'daw it-tip ta' ideat u waslu għall-bidla. Taflu toslu t-tip ta' meta nitkellem dwar jemnu f'dawn it-tip ta' ideat, minix qed nitkellem dwar li mmorru nipritkawlhom ta'. Maġina dik ħaġa oħra jdejquna ħafna xellu għandu t-tendenzi jagħmilha l-prijitki morali. Pritku morali ma jemmix fihom li toqgħod tipprijitka lin-nies x'inhu tajjeb u x'inhu l-ħażin, x'inhu moralment ġust u moralment mhux ġust. Ma naħsibx li huma effettivi l-ewwel ħaġa x'meta tipprijitka n-nies normalment l-ewwel ħaġa li jagħmlu huwa li jieħduha kontrik, anzi jieħdu l-pożizzjoni opposta ta' dik li qed tieħu inti. Le nemmen li l-idea tista' naħbar li hom mhux billi nippritkaw, billi nipprattikaw. Billi nippratikaw, billi nkun ġifieri meta hemm l-inġustizzji u hemm nies li jridu jaħdmu kontra daw l-inġustizzji qed naħdmu flimkien magħhom kontra inġustizzji. U dik hija l-formazzjoni li għandu jkun hemm il-prit kif jom nifshom ma xejn hija l-prattika li twassal għall-bidla u li twassal għall-bidla fl-idejat ukoll. U qed titkellem fuq approċċ li napprova ħafna minnu li mhux tipo top down. Isma jina jgħed fuq dal-pulptu ħan ipontifikalek, inti jisma u segwi. Biex ta' huwa informat ħafna mid-dialogu.
Ekko, ekko, u dialogu jibiddal li lak ukoll, ġifieri, mhuwiex biss huwa two-way. Jibiddal li lak ukoll. Biex imur lura l-analoġija tal-battalja. L-arqub ta' kille tal din il-kaballa ta' poter spiex. Ġini. L-inġustizzji li joħloq. Ġifieri, il-poter kif qed huwa b'saħħtu, però joħloq l-inġustizzji joħloqhom. Il-ħaddim li qed fuq paga baxxa huwa sfruttat qed iħossa anke jekk għandu lejalta lejn il-partit, anke jekk għandu relazzjoni klientelistika ma xi ħadd fil-gvern. L-istess l-ambjent, eħe, taf kif? Ma nħossuha, nħossuha n-nies li mhix ġusta, nħossuha n-nies il-kwalità tal-ħajja li sejra allar. Ġifieri dak huwa naħseb l-arqub ta' kille, il-fatt li l-inġustizzji ma lebda make-up u PR fenomenali ma tista' fl-aħħar mill-aħħar in-nies qed tħossuha. Ma taħbijiex, mhux ħa taħbija. Lebda il-poter għandu r-riżorsi, għandu l-affarijiet biex jipprova jbiddel id-diskors, għandu biex joħloq in-narrattiva u daw jagħmilhom u jagħmilhom b'mod effettiv. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-inġustizzji materjali li n-nies iħossu qegħdin hemmhekk. U x'inhu huma l-inġustizzji materjali li n-nies qed iħossu u qed insaqsik għax jiena nħoss li għal żmien twil. Biex kien hemm politika li kienet kapaċi taqdi l-għoxitan fl-istess ħin biex ta' kellek il-possibilità li tinqeda jekk inti negozjant u dak hija r-riċetta rebbieħa ta' Joseph Muscat. U fl-istess ħin imma żidlek naqra l-pensjoni, tajtek il-child care, żidlek fil children's allowance, biex ta' tipo, kene dal-bilanċ biex nuża l-kelma tagħhom, biex għal-żmien twil jien rajtu qed jaslu għalih xorta. U allura l-inġustizzji ma jinħassux. Għax inti tagħmel biżejjed affarijiet, għax inti tagħmel biżejjed affarijiet biex in-nies jibqgħu kwieti. U żieda fil-pensjonijiet u child care ma nistax narahom sempliċiment bħat-tow kene u ma kellhom. Kien hemm bżonn, u kellhom impatt materjali b'saħħtu u pożittiv għal ħafna nies. Ġifieri dawk kienu imma kif qed tgħid inti fis-sens il-welfare state Malta wkoll issaħħaħ tul is-snin, ġifieri kien ingħatat u tajjeb dik kien ħaġa. Tajba, fl-istess ħin imma li in-negozjanti u n-negozjanti l-kbar l-iktar ingħataw li riedu l-art, ingħataw l-art, il-fatt li kif għedna jistgħu jġibu għexieren teluf ta' ħaddiema minn barra biex jħallsuhom bix-xejn, ġifieri dawn huma l-affarijiet. Kondizzjoni, eżempju, ħaġa interessanti hija li l-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-pagi ma tjibux għal ħafna, mhux għal barranin biss, qed ngħid anke għall-Maltin. Ma kien klif daw il-ġranet tal-if li zdiedu, ma kien xem xie titjib sinifikanti fil-kondizjoniet tax-xogħol, lif tal-maternita u paternita Malta, dizastru għedin, eżempju, dej postijiet oħra, dizastru, literalment, t-ċarġet mura x-xogħol mill-ewwel, il-missirijiet qas għandhom ċans jieħdu ġranet tal-if, ġifieri hemm ħafna fost oħrajn ta' ġifieri. L-Svezja xi sena għandhom. U jistgħu qasmu qabel ma l raġel jekk jiġri. U kull sforz li kien hemm biex xi ħaġa tmur għall-aħjar ġiet vetoed mill-ewwel minn min ħaddem. 480 days of paid paternity leave. Għandhom mod kif jinħadem. X niftakar niltaqa' ma' wieħed kont qiegħed l-Svezja u beda jispjegali ġablenja u idea. Ġivitow, ġifieri u ma sarux. L-istess il-pagi. Paga minima baqgħet moħlijiex kulħadd jaċċetta lija miżerja, inqas minn 800 euro fix-xahar. Tibgħat moħlijiex, f'ċertu punt pruva jagħmlu PR exercise jgħidu li għolijiet. Ma kienitx għolijiet fil-fatt, gidba faħxija kienet. Mela dan fl-qed ninsa' d-dati, imma insomma fl-2016 probabbli, konna għamilna din
il-kampanja biex tola il-paga minima f'Malta, konna numru ta' di differenti. Mm-hmm. U fil-kampanja, insomma, f'taqqa wahda wara li bdejni għadi u kulħad bdej rikonosċi li da, il-gvern ħoloq din il-PR exercisejt li il-paga minima għolijiet. Sewa? U mħolijiet. Kul-fat li kien ġara kien għamlu dal-mekkanizmu biex min ikun fu paga minima wara sena umbat sentej fl-impjek tolilu €6 fil-ġema. Imma wara sentej fl-impjek mhux kif tħalt mela il-paga minima mawliċ, għax inti tħaq il-minimum l-istess baqa, sempliċement tuk, insomma, jkollok forsi biex tixtri pizza iktar ħajja u tnej fix-xar wara sentej biss. Flimpjek, ma kien il-paga minima mawliċ, u raġuni kienet li mawliċ hija ċara, inti huma ma rridux li tola l-paga minima, ma x'kif tola l-paga minima, ma jolli hawn il-pagi baxx l-oħra wkoll, għalhekk hija importanti li tola l-paga minima fil-fatt, mhux għall-paga minima biss, fatt mhumiex ħafna nies li huma fuq il-minimum net, imma għandek ħafna nies li huma fuq pagi baxxi. Iktar minn paga minima imma pagi baxxi. Kif inti tolli l-paga minima, dawk il-pagi jkunu jridu jolew ukoll. Għax letteralment timbuttaħħom il-fuq biex iżomm ir-relattività. Ovvjament m'iniex għandna espert f'daw l-affarijiet, però nista' naraf li potenzjalment hemm effett ċikliku fuq l-ekonomija, fis-sens li jekk jiena l-lavranti ħanħalashom iktar mela doħra jkollhom iktar purchasing power biex jonfquh band oħra. U ħaddieħor li qed iħallas il-ħaddiema tiegħu iktar flus jista' jonfoq fin-negozju tiegħu b'aktar purchasing power biex ta' jista' jkollha effett pjuttost pożittiv. Pożittiv, eżatt fuq in-nies kollhom iktar eżatt. U ħafna drabi daw imorru fuq affarijiet bażiċi ġifieri fuq eżatt items li huma bażiċi ġifieri mhux li nisibha. Imma di ma rridux li tola, ġifieri baqgħet mogħliċ, taf kif dik. Mħolieċ il-paga minima. Ġifieri hemm dawn l-issues li huma hemm u nies ħossuhom u l-ammonta nies li jaħdmu fuq pagi baxxi Malta huwa ħafna ma nafx ngħidlek in-numru bleżatt, imma huma baxxa meta mbagħad tikkunsidra wkoll il-loans jew il-kirjiet li għandhom in-nies. Għamela, ġifieri jekk għandek loan ta' €400 fix-xahar. U għandek paga ta' €1,000 fix-xahar, ġifieri qas. Paga minima qed ngħid kważikament kważi nofs il-paga tmur allo. Jibqa' għalhekk €500. 600 €. Aparti li l-hom għedulekx dan fuq €1,000 fix-xahar. Dik mal-gvern għandu skemi biex tista' tibbriġja u jtuhomlok il-loans. Għandu skemi partikolari. Maħele normalment le ma llum hemm mod kif għax imbagħad il-gvern induna li ħolqod din il-kriżi u li ħajkun hemm ħafna nies qas jistgħu jixtru dik prova jevitaħħa x'hom bad dik veru toħloq dak imbagħad splużjoni fis-soċjetà. Allura dejjem rax jagħmel biex ikun hemm dan il-bridge jisu biex jgħin in-nies għall-inqas jistgħu jieħdu llum. L-effetti ta' neoliberalizmu sra vera jinħass, ġifieri. Biex għandna ħafna industri li huma kompletament bla regolamenti. Biex ta' jistaw jamlu liħ akkosta assolutament kollox. U biex ta' ma tantx tawgura affarijiet biex, biex ta' u l-kawza kif qed ngħidu ħafna sofferenza bla bżonn. Men, din għandi mistoqsija tal-aħħar ta' mbagħad għandi għall-patruni. Li kieku mhux qed tagħmel attiviżmu fis-sens ta' li kieku inti tgħix f'soċjetà fejn dawn il-problemi mhumiex daqshekk. Raġanni, ċana ġan. Fejn dawn il-problemi mhux daqshekk prevalenti u mhux daqshekk gravi li ma jimmertawx li inti tiddedika daqstant ħin, speċi għandek il-vokazzjoni inti, kieku x'qed tagħmel? Il-ħajja li anke nagħmel issa ġifieri għax l-attiviżmu mhux kollox, is-sens hemm kif naħseb is-sabiħ tal-ħajja huwa dak li tkun man-nies li tħobb. Mal-ħbib tagħmel attivitajiet li jinteressaw kienet sfortunatament m'iniex persuna artistika eżempju, m'iniex bill-arti veru, m'iniex tajjeb fiha ħasra. Imma kieku forsi kont, kieku forsi dik kienet waħda mill-affarijiet li qed jista' jesplora. Ovvjament ħobb taf kif ħobb l-affarijiet normali li tkun mal-ħbib tivvjaġġa tara. Postijiet u realtajiet differenti, l-esperjenza ġifieri jiena naħseb li hemm ħobb tivvjaġġa. Iva ma il-nis.
Xkien ħabba l-COVID jew? Ħabba l-COVID, jo. Ħabba l-COVID u ħabba l-familja, ħabba x-xogħol, ġifieri. Ovvjament il-limita, anke meta jkollok it-tfal ara tivvjaġġa żmien qasir, imma meta kont iżgħar dejjem kien ikollu l-ħolma li tagħmel xhur tivvjaġġa. Ġeri għamilta ma? Mela, għamilt tliet xhur il-Palestina, tliet xhur il-Palestina ma kienx jistax vjaġġ, konnet nagħmlu attiviżmu hemmhekk. Ah, fuck. Kienet l-aħħar il-Palestina kienet eħel. Dik vero ma semmejtix għax dik kienet esperjenza li għal-mitni ħafna l-Palestina. Ija, fis-sens, għax inti tara. Tara dokumentari vari. Sewa, u fej kollok verżjoni differenti ta' x'ġara l-Palestina u x'inhu jiġri l-Palestina. Palestina hija sempliċi x'ġara. Palestina. Il-Palestinjani kellhom art li jittieħditilhom. Mhux b'mod simboliku t-tiħditilhom, it-tiħditilhom letteralment ġew u keċċewhom minna fiżikament. Vera kien hemm darba kont rajt dokumentari jidhirli fuq. U għadet tiġri, ġifieri ma waqfitx hemm aħna konna meta nagħmlu attiviżmu, hekk konna nkunu hemmhekk magħhom meta jiġu attakkati biex dejjem jieħdulhom iktar art. Kont rajt dokumentarju tal-Al Jazeera li parti minnu kien hemm. Kien hemm daw il-momenti fejn bdew jgħidu li ġew bħal isom spekulaturi kbar lut. Sewa. Li kellhom meta kontrastati għandna mar-rajja Palestina kellhom ħafna flus u daw il-lut bdew jixtru ħafna u ħafna art. Jifieri fil-bidu ma bdietx bħala biex ta' ma kienx imposta violentament, imma kien isu ġentrifikazzjoni finanzjarja. Kellek ukoll, ma mhux biss. Minn hemmhekk fil-48 kellek in-nakba jgħidula. Katastrofi huma jsejħula bl-arbi. Fej litteralment kellek il-milizzjas li marru ċirkondaw l-irħula Palestinjani u kaċċew qatlu n-nies, qatluhom, difnuhom f'qabar tal-massa u jew inkellu ħallewlhom biss passaġġ minn fejn l-oħrajn jaħarbu minn hemm. X'tib ta' attiviżmu kont qed tagħmel? Il-Palestina konna mmur mela aħna jiena kont fil-West Bank, dak li jdulu l-West Bank kont Nablus. Aħna li konna nagħmlu għall-idea li jekk forsi jkun hemm attivisti 2012, sa ila 10 snin. Meta jkun hemm attivisti internazzjonali, forsi il-Palestinjani jkunu protetti xi ftit iktar x kunu jafu li hemm attivisti internazzjonali qed iħarsu lis-sitwazzjoni. Mhux dejjem kienet qed taħdem hekk ġifieri, ma xorti kienu jagħmlu li jridu. Aħna konna letteralment kuljum inqumu u nisimgħu b'daw il-villaġġi li qed jiġu attakkati mis-settlers Iżraeljani li jmorru jinżlu fuq il-villaġġ, jaqbdu jisparaw fuq in-nies, jaqtawhom is-siġar taż-żebbuġ. Jaħarquhomlhom, jattakkaw in-nies, jorbtuhom, militari ma jew ċittadini armati. Eżatt, huma arm mill-militar. Għax il-militar għandu ċertu regoli li jrid jimxi magħhom li ċertu ma jagħmlu li jridu, imma s-settlers huma n-nies armati li jintbatu hemm biex jikkolonizzaw iktar art. Hija sitwazzjoni ta' kolonializmu xejn iktar. Li għadha d-dejja, ġifieri d-dejjem u ġifieri daw konna mmorru nisimgħu stejjer tal-biżgħu mbagħad ġieli kun hemm ovvjament mbagħad mbagħad kienu joħorġu minn djarhom jrufaw jiddefendu l-villaġġ u mbagħad jinżlu s-suldati u tibda u mbagħad jibdew jattakkaw is-suldati. U dak imbagħad ħafna gas ta' dmuħ, sparar, kien ikun hemm ħafna l-armi differenti, skunk water eżempju ġieli kien jiġi dan il-van u jispreja fuq in-nies dak li ħaġa li tbeżża n-nies xin jibdew jagħmlu xin bdew. Jisparaw ħafna min-nies kienu jibqgħu hemm u jibqgħu jiddefendu l-villaġġ imma x'in jiġi dan it-trakk kulħadd kien jaħrab li hemm għax dak kien iferralek dan il-likwidu fuqek jinten ħafna li ma tkunx tista' tneħħih. Tagħmel ġimgħa sħaħ tinten b'mod gravi. U ġieli kienu jmorru jisperajok fuq djarek, litteralment il-ħin kollu politika biex in-nies assolutament biex in-nies iħallu. L-art u tara nies ġifieri ta' jew morru bil-lejl, ħlulhom bil-lejl, kisrulhom kollox fid-dar. Hemmhekk hemm ħafna bdiewa taf kif inaħħu l-affarijiet li kellhom kisrulhom kollox mal-art jaħarqulhom l-affarijiet. Kienet kontinwament tliet xhur kontinwa x'imbagħad il-Palestina ovvjament għandek għalkemm hija għandek realtajiet differenti ħafna, għandek kampijiet
tar-refugjati, tan-nis li kienu ħarbu minn qabel, għandek Gaza li ma mortx hemm li situazzjoni ankar xed tiġi bombardjata l-ħin kollu. Imma dik kienet esperjenza li għalmitni ħafna. Barra li kont nemmen fija li xju minn duħon zaħir, kont nħost li dijan ġustizja kbira. Darba sal-lif d-bandiera tal-Palestina. Probabli. Dak inti kont? Possibilment, ma nifetax bezzat. Bandiera tal-Palestina daqsara. Għanda bandiera tal-Palestina kbira li għadna nużaw. Diveri, kont nemmen barra minn ek, ovvjament jena bħal attivist internazzjonali kont ma kellix il-risk li għandhom in-nies li jgħixu hemm. Ma xof, ovvjament, ġieli darba spiċċajt arrestat, eżempju, mbagħad ma setgħu jagħmlu xejn kellhom jeħilsuni. Però tipo bintix qiegħed pajjiżek f'sitwazzjoni fejn tista' tisma' stejjer fejn ġil nqatlu ġurnalisti ġieli sparixxew. Dak hemm miegħek eżempju. Biex ta' ma direkx minn moħħok li l-affarijiet jistgħu jiggravaw issa li qiegħed maħtuf f'ċella u tipo. Le, meta tkun meta kienu arrestawni stupidaġni pratikament, għax dawn it-termin kollha mmorru ma' bidwi partikolari li kellu dan ir-razzett li rridu jieħduwlu is-settlers. Allura ġieli kien darba attakkaw l-tfal bis-sikkina, letteralment daħlu ġor-razzett u attakkaw l-tfal bis-sikkina. U kienu għed iħin kollu jinżlu, jiffastidjaw, jiħħeresjaw biex jippruvaw iħalli r-razzett. U waħda mill-affarijiet li konna nagħmlu konna nieħdu shifts biex immorru nkunu hemm. Għax forsi jekk ikun hemm attivisti internazzjonali, u fil-fatt ma kienux jiġu meta nkunu hemm huma. U darba kont qed hemm litteralment qed nieħu te fil-għodu qed nqom qed nilaqas il-bistek, litteralment qed nieħu te ġiddan il-ġib tas-suldati Iżraeljani u dawet għalli x'qed tagħmilhom, x'qed tagħmilhom, nieħu te ma sieħb insomma. F'daqqa waħda somma manetjaw, nitefgħu niġu l-ġib, machine gun jippuntaw ħlejk, ma onestament ma tħossokx inbeżgħa x'taf li ma ħeġilek xejn, taf li ma jaffordjawx imissuk f'dak il-każ. Ġifieri inti tkun protett imħabba dik il-ħaġa, taf li inti waqt konflittiva, ma meta inti arrestat f'dak il-punt taf li rridu joqogħdu attenti. Imbagħad insomma spiċċa morna settlement, le mbagħad ma damitx il-biċċa morna f'dan is-settlement. Izraeljan u konna hemmhekk insomma mbagħad bdaq waħda qalu li mur il-problema jiena mort spiċċaj f'dan is-settlement kollha bis-settlers bdejt minnhom bdejt nibżgħax is-settlers veru huma għax ikunu armati kollha tarahom ġorru r-rifles, jien kelli x-xalla provajt. Insomma mbagħad bdejt nimxi, insomma mbagħad xi ħattani lift u sferġej spiċċajt lura. Daw kienu esperjenzi però li verament tara inġustizja ħafna iktar diretta u ikbar milli aħna nistgħu niltaqgħu magħha hawnhekk. U l-Palestinjani jispirawni ħafna għax il-Palestinjani għaddejjin minn inġustizja enormi ġifieri li sofrew u jpinġuhom bħala li huma terroristi mentri huma litteralment keċċew mingħajrhom bl-iktar blot u m'għandhomx is-solidarjetà internazzjonali minn stati oħra, stati Arab itradewhom ukoll. Kifiri għandhom litteralment il-forzi kollox li qed jaħdem kontra. Imma baqgħu jiġġieldu. Minkejja kollox il-Palestinjani baqgħu jirreżistu, baqgħu jittamaw u anke tara fit-tfal żgħarda sens ta' reżistenza lejn inġustizzja li għandhom u naħseb dik hija meta nitkellimna dwar it-tama u d-diffikultajiet, meta tara nies li qegħdin f'dik is-sitwazzjoni daqshekk diffiċli. U jibqaw jirreżistu, u jibqaw jittamaw, u jibqaw ħaġa oħra eżempju darba kont miexi u wieħed kelli mmur post u wieħed tani lift. U kelli x-xalla again li hija s-simbolu tagħhom u għetlu ħanneħħiet li għax hawnhekk għal naħsibha u checkpoint, għalli ara jfettlilek, għalli hawnhekk kollox jieħdunna, għalli ħadunna l-art, qatlunna l-ħutna, jitterrorizzawna, imma jiena minix ħanibża minnhom li ġeluni nibża dik minix ħanamela għalli żomma x'alla x'jistgħu waqfuna jarrestawna. U naħseb dik hija importanti. Il-biża dejjem ħad tkun hemm tax l-aħħar mill-aħħar mbagħad dak li tgħid se ma jkunx hemm il-biża, ma li jkun hemm forzi li hum iktar b'saħħithom mill-biża. Li tħalli l-biża tirkbek biex tagħmel azzjonijiet li ma tiġx tagħmel.
Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk intitejn. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk tissegwi lilin mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/JohnMallia u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna l- بدك هذا عفا صابرو مرحبا لورا ورا البوزا نادو السا الباتروني يستقسو مجيوبا من حبيبتي اي ديريك ديريك ميتس 9986-6425 يك تشتيو هنرجع ربتيا 9986-6425 يك تشتيو لي ديريك اجيب لكم شريا ودم البيب تدار تلاقنا بلو المستقسية اللي تجي من عند Christian Bonello. Christian Bonello li għad mill-patruni tagħna ovvjament jistaqsi il-maġġoranza assoluta tal-Maltin mhumiex attivisti, anqas meta jkunu irrabjati, jibżgħu joħduha kontra l-poter. X'hemm differenti fik li ilek dawn is-snin kollha tisir ta' tajjeb u x'ista' jsir biex iktar Maltin isiru bħalek? Mela, l-ewwel ħaġa naħseb li dunatu definizzjoni ta' attivist, jiena niddeq nara l-attivist bħala xi figura distinta mill-bqija. Jifieri jiena nagħmel li kulħadd aħna meta tkellimna mar-residenti u ħadmu dwar l-affarijiet biex ibidlu l-affarijiet kienu attivisti wkoll. Jifieri ma naħsibx li l-attivist huwa xi grupp jisu ta' elit ħanejtek li għandhom xi karatteristiċi partikolari li jagħmilhom distinti mill-bqija. Li naħseb li ħaġa li hemm naħseb fin-nies. F'kulħadd hija li n-nies jarfu u jħossu meta hemm inġustizzji. Frin dik nemmilha nemmen li aħna bħala bnedmin meta hemm inġustizzja magħna jew ma' ħadd ieħor narfuha u nħossuha. U naħseb l-attivist huwa dak il-persuna li barra li jħossha jgħid ħa nieħu azzjoni dwarha. U ma naħsibx li hija karatteristika partikolari għalija jew għan-nies fil- graffitti naħseb hija fil-fatt li potenzjalment xi ħaġa li hija f'kulħadd. Imma għax inti iktar speċa inti iktar attiv dan il-qasam għax għandek sensitività ikbar għall-inġustizzja. Ma naħsibx ta' neċessarjament li huwa l-każ, imbagħad hemm ħafna fatturi li jinfluwenzaw fil-ħajja tipo għaliex tkun iktar sensittiv għal-ħaġa u mhux ħaġa oħra, jiena kieku kelli nara u nipprova nifhem għaliex taf kif jiena attivist u ilni attivista għal-snin, ma nafx eżatt onestament minn fejn ġejja. Ma naħsibx li hija xi karatteristika verament partikolari għalija, naħseb li hija xi ħaġa li potenzjalment qiegħda fina l-kol ġifieri. Però Chris isuet juri x-xewqa li aktar nies ikunu attivisti ta' xorta tiegħek. Inti għandek din x-xewqa? Tażgur, le, anzi jiena naħseb l-ikbar ħidma tagħna hija dik. Fil-fatt mhijiex li nwaqfu il-proġett X jew Y jew li nittekiljaw il-kwistjoni X jew Y, imma li nferxu l-attiviżmu fost in-nies. Dik hija l-ikbar missjoni tagħna naħseb. Li toħol u iktar spazju fejn iskunu iktar attivisti. Jena dejjem kull ħaġa li nagħmlu. Aħna dejjem ngħidu, ġifieri ħaġa aħna ma rridux ikunu l-vuċi ta' ħadd ieħor. Ma rridux inkunu l-vuċi ta' ħadd ieħor. Aħna rridu li n-nies ikollhom il-vuċi u jisemmawha. Kif jistgħu jagħmlu n-nies biex jisieħbu magħhom? Mela, biex jisieħbu magħna jiddependi kif iridu jisieħbu magħna. X'aħna għandna nies li jisieħbu magħna u jkun u jissapportjawna. Jirċivu l-informazzjoni minn għandna, supporting insejħulhom, taf kif ġili jattendu għall-attivitajiet u hekk, imma mbagħad jista' jissieħeb magħna wkoll kulħadd, ovvjament minn jemmen f'dak li nemmnu aħna, b'mod li tkun iktar attiv, b'mod li tkun parti mid-deċiżjonijiet li jittieħdu li tiġi torganizza l-attivitajiet. U nies sempliċement jagħmlu kuntatt magħna, se jagħmlu kuntatt magħna minn Facebook, għandna l-website, ġifieri żgur mhix diffikultà biex ħadd jagħmel kuntatt magħna u jgħidilna isma' jkun hemm min irid biss jissapportjana u jgħid nibqa' in touch u jisma' minn għandkom ikun hemm min irid jgħid isma' jien irid nidħol bħala persuna attiva. U mbagħad dak hemm proċess kif wieħed jiġi integrat fil-grupp, jiġi brief dwar l-issues kollha u ġifieri kulħadd jista' jkun attiv, ma nix
kumitat partikolari li jiddeċidi jew li jivvotaw l-nies. Kulħadd jista' jkun attiv u jkun parti mid-deċiżjonijiet u mill-attivitajiet li qed isiru. Fil-fatt meta staqsejnik isma' aħna kif ħan irreferu għalik, inti qed li biex qed li sempliċement attivist għax m'hemmx ġerarkija. M'hemmx ġerarkija dik hija x'ħaġa oħra, eżatt, m'hemmx ġerarkija. Ħan nitfgħu l-ħolqa bħala parti mill-pjeta tal-kitba insomma. Deskrizzjoni. Ma, xon fenek jistaqsi, sfortunatament hawn ħafna smerija kontrikom, tqallajt bin-numru ta' drabi li rajt nies jgħidukom meta qed tagħmlu sewwa, meta jgħidulek m'għandkom x'tagħmlu. X'tgħidilhom minn kieku, kif tikkonvinċi lin-nies li dak li qed tagħmlu mhux qed tagħmlu għax għandkom il-ħin x'taħlu, imma għax huwa forma ta' dmir lejn il-pajjiż. Jena għegħin, naħseb li n-nies t-konvinċijom mux li nipritkaw l-om u nejdu l-om għaraħna kem li jett namlu u għaġust, kem li jett namlu u tajjeb u kem għaw bżonnu. Nikkonvinċijom bil-fatti u l-prattika u naħseb dak li għamilna jena iktar minn l-istmerrija daw l-axħar snin iktar għansi rajt n-nies li jers u lejna u juru xie tip ta' espressjoni li huma u koll jridu jkunu attivi. Għansi aħna problema kbira li għanna. Onestament, miex il-kummenti ta' stmerrija, imma l-ammont ta' messaġġi li nirċievu ta' nies biex jus li jgħidulna li jixtiequ li jiġu indirizzati minna. U din qed tkun diffikultà għalina, nkun onest ġifieri, l-ammont ta' messaġġi li qed nirċievu bl-email fuq il-paġna, nies ikellmuna jwaqfuna fit-triq, b'numru ta' issues, kwistjonijiet, inġustizzja differenti li qed jaffaċċjaw u jgħidulna isma nixtiequ li di tiġi indirizzata. Għalina tkun diffiċli għax ovvjament m'għandniex ir-riżorsi, mhux riżorsi f'sens ta' flus, ta' f'sens ta' ħin u enerġija biex nistgħu naħdmu dwar dawn l-affarijiet. Kollha kemm huma. Ġifieri jiena naħseb li n-nies iktar bil-prattika qed jindunaw li l-affarijiet kien hemm affarijiet li ħdimna wkoll dwarhom u l-bidla seħħet ukoll. Mhux dejjem. Ma iktar ma jmur qed tara li aktar qed isir rebħiet? Naħseb diffiċli tqabbel tgħid jekk hux aktar jew inqas, onestament qasqat ħsib fuqha. Naħseb li dal-aħħar rajna ma li l-pressjoni tan-nies qiegħda tħalli l-effett dwar jiena f'università fiż-żon or jott Marina. With a line, ġifiri anka numru ta' applikazzjonijiet oħra ma l-ebda rebħa ma hija finali fl-aħħar mill-aħħar. Ġifiri diffiċli tgħid jekk hux inqas jew iktar għax kif qedna huwa dejjem proċess għaddej. Jiena dejjem nemmen nibqa' nemmen li n-nies jistgħu ħallu effett bil-pressjoni li jagħmlu. U ma nemminix hekk għax nixtieq ma għax veru naħseb li nistgħu naraw mill-fatti eżatt. Robert Formosa, mort nikol bjarħma Robert, mort tanenu, fakin tajjeb, zawċ mien korsi sħat. Mela, Robert Formosa staqsa x'taħseb fuq il-fatt li l-attivizmu huwa l-unika vera forma ta' demokrazija. Jekk xi ħadd vera jimpurtaħ fuq xi aspett ta' kif is-soċjetà timxi, mela għandu juża l-konvenzjoni tiegħu u jkun lest li joħroġ fitri u juri dik il-konvenzjoni. Jekk ma jimpurtaħx biżejjed li jagħmel hekk, mela forsi m'għandux ikollu sejf dik id-deċiżjoni. Naħseb hekk biss id-demokrazija taf tkun fl-ideal tagħha u taħdem kif suppost. Mhux ta' parsi inħossuna pajjiż demokratiku għax darba f'ħames snin uħorġu nħarbxu erba numri fuq karta, ma nafx, x'taħseb int? Beħe, id-demokrazija veru miex li naraw id-demokrazija bħala l-vot hija definizzjoni f'qira ħafna ta' dik li hija d-demokrazija, u storikament ma kien miex hekk id-demokrazija anke minn fejn, imma hija bbażata fuq parteċipazzjoni, li n-nies jipparteċipaw. Issa, realistikament, n-nies ma jistgħux jipparteċipaw il-ħin kollu fuq kollu, għax ġifieri dik hemm dan il-limitu wkoll, n-nies għandhom il-ħajja, jridu jgħixu ħajjithom, ma jistax kun il-ħin kollu għal kull ħaġa qegħdin jipparteċipaw. Imma għalhekk irridu noħolqu strutturi demokratiċi li huma iktar però minn sempliċement vot, ġifieri spazji fejn n-nies jistgħu jipparteċipaw u jinstemgħu. Mhux dawn il-proċessi ta' konsultazzjoni farsa li ħafna drabi jkun hemm tikkonsulta quddiem l-awtorità tal-ippjanar u toġġezzjona u mbagħad ma hemm ħadd ma jisma' li qed tgħid taf kif.
Irridu jkunu proċessi li ġenwin. Xorta mod. Dak huwa mod kif issir pressjoni wkoll. Ġifieri għalhekk mhux għax tant nemmnu li ħajjaqgħod jaraw l-argumenti li qed nagħmlu u teknikament janalizzawhom u jgħidu eħe fuq din il-ħaġa veru, fuq din il-ħaġa mhux veru, għax nafu li d-deċiżjoni ma jieħdux skont dak, jittieħdu skont interessi li kulhem ħafna drabi, imma l-fatt li mmorru xorti hija importanti għax iżżomm il-pressjoni għaddejja u l-fatt li nagħmlu oġġezzjonijiet u nipparteċipaw f'dawn il-proċessi anke jekk ħafna drabi mhumiex affarijiet ġenwini, naħseb li xorta hija importanti li nkunu hemm u l-preżenza tkun hemm tagħna u ta' ħadd ieħor. Meta jilqgħukom nies bħal naf Ian Borch, Frederick. Jilqgħuhom ma tantx jilqgħuhom ma tantx. Fis-sens jilqgħukom fis-sens għall-dialogu. Qatt ma Ian Borch l-unika dialogu li kellna meta kellna s-sena li għaddiet f'ħaddin li meta konna din nimblukkaw ix-xogħlijiet u wara tliet ġimgħat pratikament is-sejjaħ meeting u ltqajna magħhom. Kif smur taħdida? Jumma konċem personalment, ma lef, taħdida mek ija bis, sempliċement li jatnejdu sma dawnu ma talbiet li jatnamlu, aħna jatnamlu din it-tip ta' azzjoni, xħatamlu intom dwara. U f'dak il-kas, intlaħqu xi affarijiet minnaħa tagħna, xorta saret, fortunatament it-triq, ma saret id-dija, s-siġar li kien hemm, li kien fadal ma tneħħewx. Ġifieri xorta ma kienx assolutament rebħ assolut, imma konna irbaħna ċertu affarijiet fuq kollox naħseb li l-ġlieda fija nifissa kienet ukoll punt importanti ħafna li n-nies kellhom ukoll kif naqbad ngħid. Jibda jinħoloq dejjem immaġinarju differenti. Andre, jien minnaħat jew minħat tal-patrun il-mistoqsijiet lesti. Għandek xi ħaġa xi żid ma dawn l-affarijiet li għadna? Ħaġġi nżid, diffiċli naħsara wara dan il-ħin, imma bla dubju li hemm ħafna affarijiet. Imma le, jiena naħseb ħadd gost niddiskuti dawn l-affarijiet propju għar-raġuni li aħna ħafna drabi n-nies jarawna impenjati fuq kwistjonijiet partikolari, nipprotestaw hemm, nagħmlu azzjoni hawn, nagħmlu kumment tal-medja taf kif in-nies jaraw daw snippets differenti tagħna. U naħseb hawnhekk li xtaqt nagħmel nispera li għamilta biżejjed, kien propju li kif dawn dal-attivizmu mhux sempliċement oppożizzjoni for its own sake, li opponejna ħaġa, opponejna oħra, imma ma parti minn viżjoni iktar wiesa ta' kif għandha tkun is-soċjetà. U dik naħseb li aħna għandna naħdmu iktar fuqha li mmorru lilin minn kull kwistjoni partikolari u nibdew nippromuovu aħna l-viżjoni li għandna ta' kif nistgħu naslu għall-soċjetà iktar ġusta u uguali. Andre, kien assolutament unur u privileġġ li nqatta dawn il-ftizzijat miegħek u li nsir nafek iktar mill-qrib, ovvjament dejjem kelli stima għalik għax-xogħol li tagħmel, u li kelli l-opportunità li nara iktar xi motivak. Iktar jagħmlek speċi f'moħħi persuna speċjali, grazzi ħafna. Grazzi ħafna tal-opportunità. Un-nistaqsijiet. Qabel ma nagħla, nixtieq ukoll nirringrazzja il-patruni tagħna li ovvjament biex ta' dan podcast li huwa indipendenti minn kull għajnuna tal-gvern, partit u daffarijiet u speċi ta' huwa bl-appoġġ u s-sosten tagħkom li dal-podcast jista' kompli jsir għal daqstant min jixtieq jingħaqad mal-komunità tal-patruni, kull marajt jagħmel huwa li jidħol fuq patreon.com/ John Malija u jissieħeb hemmhekk. Aktar minn hekk, grazzi lill-sponsors li komplu jappoġġjaw dan il-proġett ta' kelma ħsieb ħieles. U dawn l-sponsors huma Derek Meats, Stretta Beer, kif ukoll il-Maple, grazzi lil Garmin u lil Kutriko li tabilha l-ġimgħa d-dieħla ħajwaħlulna AC fil-patruni għax saġġes ħana. Kif ukoll grazzi lill-PM Hobby, sponsors ġodda. Kif ukoll grazzi lill-Ecabs, daw mal-kontra ta' sponsors ġodda, mill-bidunet, dejjem magħna. Dak kollox minn aħħar tiegħi. Infakkarkom ukoll li din it-taħdita ġiet imxandra jew qed tiġi imxandra fuq Love in Malta. Saħħiet lejl tajjeb jew meta taraw insomma it-taħdita. Mela kom li mis. Mela, tlaqna?